La Presidente. Il-Presidenta. Il-wara nofsinhar it-tajjeb eżis kollegi nitlobkom biex tpoġġu bil-qiegħda. To take your seats, not the floor, actually. We will discuss. You have to tell me. Can I ask you to take your seats, dear colleagues, so we can... Sibu postkom bil-qiegħda biex nibdew din is-sessjoni plenarja. Qed tagħti Presidenta. Mela l-ewwel qabel kollox. Eżis kollega qegħdin niltaqgħu hawnhekk fil-Jum Internazzjonali tal-Eliminazzjoni tal-Vjolenza kontra n-nisa huwa jum ta' kull sena meta aħna niftakru dawk in-nisa kollha li aħna tlifna. Meta nimpenjaw ruħna mill-ġdid il-dawk li jissawtu biex dawn ma jibqawx imkissrin li jiġu bulijati u brutalizzati. Meta aħna inċedu mill-isforzi biex neradikaw dil-vjolenza kontra n-nisa u tfajliet, meta nifmu dawk li qudiemhom kollhom forum ġodda ta' vjolenza online u offline, dejjem ikun kburija b'kif dan il-Parlament għad spalla ma spalla mal-ommijiet, bniet u nisa kollha, mhux biss bid-diskorsi u simbolizmu fieraħ imma bil-leġislazzjoni. F'Mejju għaddejna leġislazzjoni li tiġġieled il-vjolenza fuq in-nisa u il-vjolenza domestika billi tikkriminalizza aktar forum ta' abbuż offline u online fuq livell Ewropew. Issa din il-leġislatura trid tmur iktar il-qudiem, hemm bżonn nagħmluha din. It-tisħiħ tal-protezzjoni madwar l-Ewropa u l-iżgurar li dawk li jaħdmu ma' daw in-nisa b'dan il-mod jiġu mħarka. Se nkunu qed nagħmlu dibattitu dwar dan is-suġġett aktar tard illum u qegħdin intajru wkoll il-bandiera oranġo ħdejn dik Ewropea tagħna u se nkunu qed indawlu l-bini tagħna ta' Strasburgu bl-oranġo. Nixedu dawl fuq l-urġenza tal-impenn tagħna u nwaqfu l-vjolenza fuq in-nisa u issa nagħmlu din. So the session agenda... Mela issa għandna sessjoni ta' 17 ta' Novembru ta' dis-sena hija miftuħa għal darb'oħra il-minuti qegħdin aċċessibbli. Hemm xi kummenti għax jekk mhux il-każ allura il-minuti huma approvati. Il-PPE u l-PFI bħala gruppi informali fuq deċiżjonijiet marbuta mat-tibdil ta' ħatriet fih dan kumitati u delegazzjonijiet. Daw id-deċiżjonijiet se joħorġu fil-minuti tal-qada tal-lum u jieħdu effett fid-data stipulata. U skont ir-regola 251 ta' regola ta' proċedura nixtieq informakom illi ma kienx hemm talba biex impoġġu għal vot iż-żewġ korriġenda imħabbra fil-plenarja tal-4-13 ta' Novembru. Il-korriġenda allura huma meqjusa approvati u joħorġu fil-web page plenarji. U l-kumitati kompetenti ħarġu b'sitt korriġenda u dawk jkunu approvati sakemm 24 sija minn meta jitħabbru daw ma jkunx hemm threshold baxx li allura jidħlu fuq il-vot. Il-korreġenda huma aċċessibbli fil-webpage plenarja. Ninformakom illi flimkien mal President tal-Kunsill jiena nhar l-erba' li ġej niffirma 17 att adottat taħt il-proċedura leġislattiva ordinarja skont ir-regola 81 tar-regoli tal-proċedura tal-Parlament. It-titli ħajoħorġu fil-minuti ta' din il-qagħda. Nixtieq ukoll ninforma l-Kamra li rċevejt 3 talbiet għal punti tal-ordni ħanati l-kelma issa lill kollegi fl-ordni li bih dawn applikaw għal points of order. Kjoġobkom ikkwotaw ir-regola li fuqu qed tagħmlu dal-punt. Mela Sur Sanchez Ammons l-ewwel wieħed. Grazzi għatih, Sinjora President, il-ġimgħa li għaddiet nhar il-ġimgħa kellna dialogu ta' dritt tal-bniedem bejn l-Unjoni Ewropea u Kirgistan. Kien ovvju
li l-Unjoni Ewropea kellha talbet spjegazzjonijiet fuq Massur Sandego illi ġie arrestat 3 jiem qabel l-elezzjonijiet fi 17 ta' Novembru għabbażi ta' konverzazzjoni rekordjata minn servizzi tal-intelligence ma nafux jekk da kienx permess legalment u n-netwerk soċjali tiegħu ingħalqu. Issa għandu daħal fi strajk tal-ġuħ u s-saħħtu qed tmur lura, is-smigħ tiegħu huwa għal Jannar. Hemm ħafna nies warajh u anke l-Parlament Ewropew ħan innegozjaw u nadottaw ftehim ġdid li jinkludi kapitlu fuq id-demokrazija u drittijiet tal-bniedem, opportunità unika din biex inħarsu lejn l-awtoritajiet u x'qegħdin jagħmlu ma' Sur Sultan flimkien oħrajn. Il-kellim li jmiss se tajt il-Presidenta, Sur Kunen. Is-Sur Kunen għandek il-kelma. Grazzi ħafna, Sinjora President, tal-kelma. Peress li għanna l-Onorevoli Labi u għanna ksur tar-regola 9-10 wara smieħ kien hemm żieda fl-ambitu l-ewwel li għandu x'jaqsam fuq is-setat tas surraħili f'dak li għandu x'jaqsam mal-welfare u r-responsabilità issa ġew trasferiti fuq l-Onorevoli Sabiħ u da ma kienx hemm smieħ dwar dan qed imur kontra r-regoli ta' proċeduri tagħna. U l-prinċipju ta' pubblikazzjoni taħt ir-regoli ta' proċeduri hemm il-possibilità li jkun hemm vot biex nipposponu l-vot għal qada li miżdinja il-mozzjoni li qed nippreżenta jiena. Grazzi ħafna u fl-aħħar is-Sur Jorge Butzbatze Alba, grazzi. Signor President, skont l-artiklu 164, ir-regola 164, kien hemm dibattitu dwar korruzzjoni tal-President ta' Spanja, kien hemm akkużi ta' korruzzjoni sensiela sħiħa, konspirazzjoni sħiħa tal-partit tiegħu jgħid li ħafna ministri soċjalisti kienu qegħdin idaħħlu flejjes permezz ta' kickbacks. Hemm Ribera apparentement li kien kompliċi f'da kollu. U r-regoli ta' proċeduri qed jiġu ignorati fuq il-korruzzjoni tal-Gvern ta' Spanja u aktar ukoll il-kandidat għall-Kummissarju Spanjol. Da kollox qed jinħebba taħt it-tapit u issa aħna għandu jkollna inti qed tagħmel lilek kien issa kompliċi f'dan. Ir-regola ġiet applikata, issa niġu għall-aġenda li ġiet adottata mill-Konferenza tal-Presidenti fit-20 ta' Novembru u aċċessibbli nixtieq impoġġu dil proposti għal tibdil fl-aġenda. Għat-3 u l-4 li ġejjin kun hemm skedar mill-ġdid bejn 3 u l-4 u nofsinhar. Dikrazzjoni tal-Kommissjoni fuq l-eżitu tal-COP29 u sfidi ta' politika klimatiċa skedat oriġinalment tal-4 u nofsinhar ħatkun għat-3 u nofsinhar. Dikrazzjoni tal-Kommissjoni fuq infrastruttura kritika vulnerabiltajiet fil-Baltiku skedata oriġinalment tat-3 u nofsinhar ħadd tgħaddi għall-4 u nofsinhar. Għall-4 daw ir-rapporti għandhom jiżdiedu. Proposta Pelokunja għanna per eżempju il-Giuseppe Lupo wkoll mobilizzazzjoni tal-Solidarity Fund tal-Unjoni Ewropea biex tagħti assistenza għal Ġermanja l-Italja dwar arar. Jekk ma tkomx oġġezzjonijiet da tibdil isir. Tax-xelluk talbu li dikjarazzjonijiet dwar l-obbligi
tal-Unjoni u l-Istati membri wara il-ħruġ ta' arrest warrants tal-Qorti Internazzjonali Kriminali bejn minn Benjamin Netanyahu u Ministru Izraeljan jizdiet bħala l-aħħar punt wara nofsinhar. Mela nagħti il-kelma. Grazzi ħafna, Iva, nixtieq li nkomplu sa ta' bil-lejl il-lejla fuq l-obbligi tal-Unjoni Ewropea u l-Istati Membri wara l-ICC ħarġet warrants ta' arrest kontra Netanyahu, Galant u Ibrahim kontra reati kriminali tal-gwerra. Dawn għandna kwistjonijiet ta' barbarizmu kontra ċittadini li ġew flimkien matul id-dinja biex jiddefendu il-Palestina u l-libertà tal-nies Palestinjani, u Netanyahu qed jiġi akkużat b'ġenoċidju u jista' jagħmel dan għax għandu appoġġ ta' kull tip fosthom tagħna. L-istituzzjonijiet Ewropej jridu jqumu fuq tagħhom jiżguraw li l-Istati Membri li ffirmaw l-Istatut ta' Ruma jirrispettaw bi sħiħ ir-regoli. Hija misħija li għandek Stati Membri li mhumiex lesti jagħmlu dan. Waqfu illi tipproteġu in-naħa ma' dawk li huma ħatja ta' krimini tal-gwerra. Għaw xi kollega li jixtieq jitkellem kontra. Le, mela, irċevejt proposta alternattiva mill-grupp SND minflok ma nżidu dibattitu ieħor. Il-proposta tkun li nibdlu t-titlu tat-tieni punt tal-3 u nofsinhar biex inqara hekk. Dikarazzjoni tal-Konsill u Kommissjoni fuq l-eskalazzjoni qiegħda tissokta fil-Vant Nofsani, is-sitwazzjoni umanitarja fil-Gaza, il-bżonn li nirrilaxxaw l-ostaġġi kollha u l-arrest warrant tal-ICC. Ħa nibda billi nitlobkom, Sinjura Sera, taqbel mal-proposta tal-Grupp SND. Le, ma taqbilx. All right. Ħanpoġġi dit-talba tal-grupp ta' xelluk għal vot. Votazzjoni elettronika miftuħa. Vote is closed. Votazzjoni magħluqa. Ma ġietx aċċettata. Want to keep its okay. L-SND tiżomm il-proposta tagħha melissa għandhom nivvutaw fuq l-emenda li ħarġet mill-SND kif jiena qrajtilkom. Ħanpoġġuha nollu jdejna, dawk favur, dawk kontra, min jassieni niċċekkjaw. Votazzjoni elettronika miftuħa. Vote is Votazzjoni sa magħluqa. Għaddiet. so now for you. Mela, għal nhar it-tlieta il-grupp ICR telab illi dikrazzjoni tal-Kunsill u Kommissjoni biex jitolbu il-Gvern Alġerin biex jiffranka il-kittieb Franco-Alġerin Salam biex dan jizdiet għal flaxija. Iġfri nżidu il-qada sartax ta' bil-lejl. Et nifhem li hemm żewġ alternattivi mill-ħodur u il-grupp liħor. Mela l-ħodur qed jitolbu biex jitolbu l-Gvern Alġerin biex investiga l-enforced disappearance ta' dan il-kittieb Franco-Alġerin, jitolbu biex jirilax ta' Abu Għalem Xanxal li huwa kittieb famuż li jinsab miżmum l-Alġerija. Hemm testa kompromess li nżidu l-erba' flaxija wara d-dibattitu fuq il-ksur ta' drittijiet tal-bniedem dan li ġej. Dikarazzjoni tal-Kommissjoni l-Kunsill fuq l-arrest tal-kittieb Franco-Alġerin Boualem Sansal u t-talba
ta' rilax immedjata u bla kondizzjoni tiegħu u repressjoni ta' libertà ta' espressjoni fl-Alġerija u npoġġi dan il-kompromess għal votazzjoni elettronika miftuħa issa. Ħan nirrepeti t-titlu. L-arrest tal-kittib Franco-Alġerin Sansal u talba għal rilax immedjat bla kundizzjoni tiegħu u repressjoni tal-libertà ta' espressjoni fl-Alġerija. Qed nifhem li dan ġie diskuss bejn il-gruppi. Votazzjoni għadu miftuħ nista' nagħlqu. Votazzjoni mela magħluqa. U ġie adottat mela il-qagħda inżidu għasardax ta' bil-lejl. Mela allura l-aġenda issa ġiet stabilita. Have a good afternoon. Gwen nofsinhar tajjeb, il-kulħadd, qed tagħti il-Presidenta. So, colleagues, if I can kindly ask you... Kollegi, jekk jogħġbok ħallu l-plenarja bil-kwiet, jekk mintom se toqgħodu għad-dibattitu biex nibdew, mhux veru. Grazzi. Mela, il-punt li jmiss fuq l-agenda huwa jitħabbira dwar il-ġurnata internazzjonali tal-eliminazzjoni ta' violenza kontra n-nisa. Nitlob il-kollegi li biex jibqgħu kalmi fil-kamra għax dan huwa dibattitu importanti ħafna. L-ewwel kelliema hija s-Sinjura Maleti għall-PPE. Kjoġbok għandek il-kelma, Sinjura. Grazzi, President, grazzi, Sinjuri, aħna illum huwa l-Jum Internazzjonali tal-Eliminazzjoni ta' Violenza kontra n-nisa, mhux violenza fiżika biss imma kull tip ta' violenza. Di kull sena tiġi. Aħna nistgħu
ninnumeraw in-nisa li jinqatlu, n-nisa li jiġu stuprati jisna ħafna drabi nikkondannaw pajjiżi li ma jippermettux in-nisa biex jistudjaw biex jaħdmu maħna għaw ġew f'din l-Unjoni għandna stereotipi li jissuktaw. Dawn jisom narawhom bħala proprjetà tal-kumpanji tagħhom. Aħna għadna nipromuovu modelli rwol fejn in-nisa isiru jieħdu il-possess tagħhom meta jkunu miż-żewġin u jekk ma jiżżewġux dawn jidhru bħala xebbiet isa it-sija mhux miż-żewġa. F'ħafna pajjiżi 9 minn 10 nisa m'għandhomx il-kuraġġ li jitkellmu għax jgħidulhom li ħatkissru l-familja tagħkom, aħseb fuliedek jgħidulhom. Dan l-istereotipi kollha, dan id-diskors. U waħda minn 10 li ikollha kuraġġ titkellem, ikollhom il-ħtija mitfuqa fuqhom għaliex ma tkellimx qabel. Per eżempju. Jiġifieri dan huwa stereotip tossiku u jekk aħna rridu nibdlu narrativa tagħna. X'in il-pożizzjoni, x'għandha tkun u x'ħaqna. Aħna imdorrijin fl-Ewropa, imdorrijin bi kriżi li aħna insolvu il-kriż malajr. Allura l-violenza kontra n-nisa mhix waħda minn dal-kriżijiet, grazzi ħafna. Progressívnej aliancie socialistov a demokratov v Európskom parlamente. Nech sa páči. Issa l-Onorevoli Insir mill-SND. Kollegi, jiena nista' ngħajjad kemm niflaħ, iżda ma nkunux nistgħu nlaħqu ma' l-uġġieħ tan-nisa u l-bniet li qegħdin ibatu bħalissa. In-nisa li qegħdin ibatu minħabba theddid, vjolenza fiżika, psikoloġika, sesswali. U raġuni hija li aħna nisa, bniet, aħna femmini. U allura nafu illi x'inhuma ċ-ċifri, 31% tan-nisa fl-Unjoni tagħna huma dawk illi irnexxielhom jgħaddu minn esperjenzi tal-waħx u nafu illi 92% ta' dawk illi ġew stuprati huma nisa u tfal. Għaliex kważi dawk li wettqu, ġifieri 99% ta' dawn li wettqu dawn ir-reati kienu rġiel u wara kull statistika hemm persuna li l-ħajja u l-ħolm tagħha sfaċċaw fix-xejn. U allura kollegi, irridu niġġieldu għal l-ewwel direttiva għal azzjoni kontra vjolenza fil-konfront tan-nisa. Għamilna din id-deċiżjoni bid-direttiva iżda għadu l-ewwel pasta għaliex hemm xi stati membri illi ma rridux ninkludu il-parti dwar l-istupru u nafu illi kien hemm dawk mill-lemin estrem x'inhuwa l-fema tagħhom, ġifieri għaliex dawn ħadu azzjoni wara l-inklużjoni. President Emmanuel Macron ukoll kien kontra. Iva ifisser iva biss, xi ħaġa li għandna nisqu il-ħin kollu. Giselle Pellicott u l-esperjenzi tagħha dak kollu li sirna nafu dwar l-esperjenza tal-waħx tagħha irid juri li għandna bżonn din il-leġislazzjoni fi Franza u kullimkien fl-Unjoni, kollegi. Irridu liġi Pellicott, leġislazzjoni li taċċerta li iva biss tfisser iva. Ďakujem. A teraz poprosím. Grazzi ħafna. U issa l-Onorevoli Della Pisa Carrion għal PFI. President, Kommissarju, Sinjuri, illum in-nisa fl-Ewropa qegħdin jgħixu fil-biża'. Attakki minn konjuġi jew sieħeb, attakki fil-familja huma affarijiet tal-biża'. Ir-realtà hija li fi Spanja hemm żieda ta' dawn l-attakki żdiedu b'14% fl-aħħar 10 snin
U mbagħad għandna inkonsistenzi, pereżempju, is-sentenzi għal dawk li wettqu reati bħal dawn qegħdin jonqsu fil-ħruxija tagħhom. U nisimgħu dwar każijiet fejn pereżempju ikun hemm azzjoni bejn xi ħadd li jbuss il ħadd fil-pubbliku u mbagħad dawk li wettqu reati aktar serji ma jsir xejn fil-konfront tagħhom. Il-kriminali xi kultant nippreżentawhom bħala vittmi. Il-kriminali qed jgħidu li l-ċirkostanzi soċjali tagħhom wasluhom għal dak li għamlu. Ovvjament il-ċittadini Spanjoli jafu għal xi qed nirreferi. Għandna liġi ilha magħna 20 sena għal dak li għandu x'jaqsam il-vjolenza kontra n-nisa. Din hija xi ħaġa li sempliċement dawret in-nisa kontra l-irġiel u ma solvit xejn u għalla nħallu fil-ġemp l-ideoloġiji li wkoll iwaslu għal riżultati li ma nixtewx. Grazzi ħafna u issa l-Onorevoli Sberna għall-ICR. Grazzi, President. Onorevoli kollegi. Onorevoli kollegi, is-silenzju li smajtu huwa dak ta' miljuni ta' nisa li jgħixu ta' kuljum għax jibżgħu. Jiġu umiljati u iżolati. Is-silenzju ta' min m'għandux leħen biex jitlob għall-għajnuna. Dan is-silenzju iżda rridu nkisruh b'determinazzjoni sħiħa b'azzjonijiet konkreti. In-numri huma terribbli. Mara fuq 3 fl-Unjoni Ewropea għaddiet minn xi tip ta' vjolenza matul ħajjeta u nafu li wara din l-istatistika hemm uċċuħ, storji, familji li nqerdu, ommijiet, nisa huma wkoll ħbieb tagħna, membri tal-familja li jridu protezzjoni, sigurtà u attenzjoni u aħna bħala rappreżentanti tal-istituzzjonijiet għandna dmir niddefenduhom, inkunu leħenhom, il-forza tagħhom u anki l-intuhom ukoll speranza. Kull sena aħna niffokaw fuq dawn il-ċifri u naraw x'miżuri nistgħu nadottaw. U bekk jiena nistieden il-kulħadd biex nikkontribwixxu b'idejat u riflessjonijiet u nagħmlu l-almutana biex min iwettaq rejat iħallas mingħajr skużi. Id-dinjità tan-nisa mhix xi ħaġa li nistgħu ninegozjaw. M'hemmx twemmin jew reliġjonijiet li jistgħu jiġġustifikaw il-vjolenza. Ovvjament irridu nibqgħu nissiltu sakemm kull mara tista' tgħix mingħajr biża'. Prosím, paní kolegyňu Hajer za skupinu Renew. Grazzi. Issa l-Onorevoli Hajer għal Grupp Renew. Giselle Perico fil-bidu tal-proċess tagħha qalet kliem li għandna aħna nisimgħuhom għal 20 sena. Hija soffrit barbarija mill-imsieħeb tagħha. Il-proċess tagħha hija il-banalità umana. Illum Giselle Perico daħlet fl-istorja il-mara li irnexxiela tiftaħ ħalqa matul il-proċess. Il-samiet hija tipi ta' stupri differenti li n-nisa jiffaċċaw u il-fatt li dan ċertu tipi ta' stupru mhux meqjusa bħala stupru. Nofs in-nisa fl-Unjoni Ewropea isofru xi tip ta' vjolenza. Illum naħseb ukoll fuq dawk li batow anka tip ta' violenza oħra. Qed nisma' fuq Giulia Cecchettin li ġiet maqtula mill-imsieħeb tagħha u ħafna oħrajn.
Et niftakar fil-nanitana, l-bużnanitana, nis oħra li qatt ma il-mentaw fuq dak li kienu qegħdin nisofru. Eżist kollegi, id-definizzjoni ta' stupru irid ukoll jinkludi il-konsens. Dan huwa dritt fundamentali. Din mhix ġlieda bejn is-sessi, hija ġlieda fis-soċjetà. Din il-kultura, ġida kontra il-kultura ta' violenza, ta' stupru. Grazie. A teraz poprosím pani kolegyňu Kamara za skupinu Zelených Európska slobodná aliancia. Nech sa páči. L-Onorevoli Kamara mill-Grupp tal-Ħodor. Eżis, kollegi, il-patriarkat għadu madux jeżisti. Giulia Cecchettin kienet vittma tal-violenza. L-estrem l-emin tal-Unjoni Ewropea jibqa' jiġħad din tip ta' patriarkata. Il-problema għadem imma mala minn kull tlieta fl-Ewropa jissofri violenza jew teddid inkluż stupru. Wata minn kull ħamsa fl-Ewropa il-sofri tip ta' violenza anka mill-membri tal-familja tagħha jew minn xi ħabib jew xi konoxxenza tagħha. Il-violenza sesswali tolqot anka l-aqwa fostna. L-urġenza hija inkredibbli. Hemm urġenza minħabba l-impunità, minħabba l-nuqqas ta' konsens. A teraz poprosím pani kolegyňu Obry za skupinu Lavice v Európskom parlamente. Nech sa páči. Signor Obry. Quelle femme? Lima mara tista' tgħid illi qatt ma sofrit xi violenza sessista jew sesswali. Kumment forsi sessista, fastidjar meta tkun mixja fit-triq, umiljazzjoni, anka feminicidju, dawn l-atti kollha iseħħu ħin kollu fil-soċjetà tagħna patriarkali. In-nisa kollha isofruhom sakemm minħabba l-qegħdin ngħixu anzi f'mekkaniżmu ta' adattament. Hemm din ir-riskju marbut ma' kollox, ma jekk wieħed x'tilbes waħda, jekk tieħux l-alkohol. Illum irridu nagħtu kuraġġ lin-nisa biex dawn ikunu jistgħu jgħixu mingħajr il-biża' fil-soċjetà, fid-djar tagħhom, fit-toroq tagħna. Il-problemi qegħdin kullimkien fil-klabs tal-isport, fuq il-xogħol, fil-familja tagħna, fuq it-televiżjoni. Anka kultant fiħdan il-gruppi politiċi, kif se niddefenduhom aħna? L-istupru warejat fejn il-vittma ħafna drabi tispiċċa bil-ħtija. L-istess kif ġara li Giselle Pelicot. Dina hija kultura sistemika ta' violenza. M'hemm xejn li prevjeni l-violenza sessista u sessuali. L-Avukat Ġenerali iddikjara illi issa fil-sena 2024 wieħed jista' jgħid li mara qed taċċetta għax din ma tgħid xejn. Dan mhuwiex kunsens, irridu naraw li nagħtu definizzjoni ċara tal-x'inhi relazzjoni sesswali. Il-proposta dwar il-stupru fil-ħdan il-żwieġ meta m'hemmx kunsens ġiet imblukkata minn Macron u mill-Ungerija. Il-mistħija ħafna drabi tinbidel f'biża.
Teraz poprosím pani kolegyňu Bosdorf za skupinu Európa suverénnych národov. Nech sa páči. L-Onorevoli Bosdorf għal-Jessen. Sinjuri, illum huwa wieħed minn dawk il-jiem tan-Nazzjonijiet Uniti, il-Jum Internazzjonali għal ġlieda kontra violenza fil-konfront tan-nisa. Darba fis-sena nista' nkunu onesti. Nindirizzaw affarijiet illi ma rridux ngħaddu minnhom fl-Ewropa. Ta' min illum jara x'inhuma l-eruq tal-vjolenza fil-konfront tan-nisa. Mbagħad ir-reazzjoni loġika tkun illi ngħidu b'mod ċar għalfejn il-vjolenza fil-konfront tan-nisa dan l-aħħar ma naqasx iżda żdied. Fil-Ġermanja sena l-oħra 360 mara inqatlu għax kienu nisa. U kien hemm 600 tentattiv ta' qtil. U nafu illi wkoll hemm 25 reat sesswali illi jisir ta' kuljum minn persuni barranin, ġifieri żieda ta' 27%. U bekk hemm ħafna nisa li qed jgħidu fil-għaxija ma jixtiequx ikunu b'buħedhom barra fit-toroq. Il-vjolenza domestika wkoll qed tiżdied. F'pajjiżna kien hemm madwar 180 każ u l-każijiet dejjem qed jiżdiedu. U terz minn dawn il-każijiet huma każijiet illi jinqalgħu bejn persuni li mhumiex Ġermaniżi. U nafu wkoll illi hemm ħafna nisa f'istituti illi ġejjin minn pajjiżi oħra. Għandna demostrazzjonijiet bħal demostrazzjonijiet li kellna wkoll f'Dusseldorf fir-rigward ta' nisa trans. U allura aħna rridu niffukaw iktar fuq il-migrazzjoni u dawn il-persuni nibatuhom lura. Grazzi l-Onorevoli Zofko, PPE. 10 minuta, svakih 10 minuta. President, kull 10 minuti is-sena l-oħra inqatlet mara. Dawk in-nisa kienu ommijiet, kienu ħbieb, kienu membri ta' familja, jiġifieri wara dana kollu hemm familji il inqerdu. L-Unjoni Ewropea trid tieħu azzjoni deċiżiva u immedjata. Neħtieġu strateġija li tippermetti lin-nisa jgħixu mingħajr biża', mingħajr vjolenza. Nilqa id-deċiżjoni tal-Prim Ministru Plenković illi jtemm din il-pjaga tal-vjolenza li niġġieldu l-vjolenza domestika billi jkollna liġijiet aktar stretti. Il-femiċidju li jiġi wkoll infisser bħala att jew reat b'mod uffiċjali huwa l-ewwel pass. Però irridu nkomplu naħdmu biex nipproteġu n-nisa li bniet kullimkien li lin mill-frontieri tal-Unjoni Ewropea. Irridu nuru determinazzjoni biex inħarsu id-drittijiet fundamentali tan-nisa u l-bniet kollha. M'għandux ikun hemm eżitazzjoni fil-konfront ta' din il-kwistjoni għaliex hija deċiżjoni politika din. Se nħallu lil min iwettaq dawn ir-reati ikomplu jagħmlu dak li qed jagħmlu biex ikomplu b'dan il-passatemp reġjonali wasal il-waqt li ngħidu daqshekk u nagħmlu dak li sar fil-Kroazja, ġifieri nikkriminalizzaw il-vjolenza u l-istupru fil-konfront tan-nisa. Grazzi. U issa jmiss lill-Onorevoli Galvez mill-SND. Grazzi, President Kummissarju. Il-vjolenza sesswali imwettqa mill-irġiel itwassal għal attitudni fejn dak li jkun jiżżeblaħ b'azzjonijiet bħal dawn. Jekk ma jkonniex liġijiet biex nikkumbattu dan il-fenomenu, allura nkunu qegħdin kompliċi f'dawn ir-reati.
anki fuq l-internet ikun hemm azzjonijiet illi jattakkaw lin-nisa u d-dinjità tagħhom. U nafu wkoll illi ħafna nisa bejn is-16 u 30 sena qegħdin jevitaw spazji pubbliċi biex jevitaw problemi ta' vjolenza sesswali. Nafu li din il-vjolenza ma tarafx frontieri, tkellimna dwar Giselle Pellico u anki f'pajjiżi f'Andalusija kien hemm mara li nqatlet mill-sieħeb tagħha. U għalhekk bħala Parlament qegħdin nitolbu l-implementazzjoni sħiħa tad-direttiva kontra violenza fuq in-nisa fil-Stati membri kollha. U għandna ngħidu li dan ir-reat ikun reat ġdid Ewropew biex naċċertaw li l-istupru jiġi kriminalizzat fuq livell Ewropew għabbażi ta' nuqqas ta' konsens illum fil-25 ta' Novembru u ta' kuljum irridu inwaqfu din il-pjaga u niġġieldu kontra l-azzjoni tal-lemin estrem hawnhekk u fl-Ewropa kollha kemm hi. Grazzi, l'Onorevoli Androuet. Évidente amélioration dans la vie des Illum tridu timponu dak li evidenti kultura ta' violenza f'soċjetà patriarkali. Il-feministi fil-proċess ta' Pellico sabu simbolu ġdid. L-istupru fil-ħdan iż-żwieġ huwa xorta stupru u bla rimors. Għanna qoddimna fallimenti. Soċjetà li ma tikkonsidrax il-ħaddieħor, il-pornografija omnipreżenti, tortura fiżika. Soċjetà li qatt ma rnexxiela il-żomm li tkompli żid il-vjolenza fuq dawk li tiġi qed isofru l-vjolenza. Ma nix bżon gwerra bejn is-sessi, is-soċjetà tagħna hija diġà violenti biżejjed. Għandna bżonn ir-rispett lejn xulxin. Ďakujem a teraz poprosím kolegyňu Višňevsku. Grazzi. U issa l-Onorevoli Višniska. ICR. Grazzi ħafna, President, Kommissarju u kollegi. Mill-ġdid qegħdin inħarsu il-Jum Internazzjonali għall-eliminazzjoni tal-vjolenza fil-konfront tan-nisa. U mill-ġdid qegħdin nitkellmu dwar din il-kwistjoni hawnhekk fl-emiċiklu. Nistgħu nilbsu l-kulur oranġo u ntennu ċertu affarijiet, però meta nqisu ċ-ċifri, iva, nħossu dak li nħossu. Iżda x'inhija l-parteċipazzjoni hawnhekk? Jiġifieri fejnhom l-irġiel hawnhekk fil-Parlament? Ħafna huma sikta. Ejja naraw li huma il-membri tal-Kumitat ta' Drittijiet tan-Nisa. Kemm hemm irġiel li jpoġġu f'dak il-kumitat? Illum qegħdin nindirizzaw il-kwistjoni tal-edukazzjoni. Kif nistgħu nedukaw il-bniet tagħna sabiex ma jaċċettawx illi jiġu msawta. Il-vjolenza hija xi ħaġa terribbli. Irridu nagħmlu dak kollu li nistgħu biex in-nisa dejjem ikunu mħarsa fid-dinjità tagħhom. Ma jistax ikollna sitwazzjonijiet tali fejn mara soffri vjolenza fit-triq u ma jingħad xejn u ma jsir xejn. Ma nistgħux naċċettaw is-silenzju. Dan l-aħħar mara Pollakka ġiet attakkata fi Brussell u ħadd ma qal xejn. Għandna nitkellmu dwar każijiet bħal dawn, nsemmu leħenna, m'għandniex nawtorizzaw is-silenzju, l-indifferenza.
U għanna ikonna programmi ta' edukazzjoni biex bekk ikun hemm ukoll il-difiża tan-nisa. L-Onorevoli Al Sahlani. Every time we stand here, Kull darba li niġu hawnhekk biex inħarsu dan il-jum għal l-eliminazzjoni tal-vjolenza fil-konfront tan-nisa, hija evidenza ta' kif fallejna kollettivament għaliex anki meta ngħidu li n-nisa kollha l-bniet kollha jaħxir ilhom ħajja mingħajr vjolenza, xorta waħda għad m'għandniex aċċess għan-nisa kollha fl-Ewropa għal aborti siguri. Lanqas m'għandna definizzjoni komuni Ewropea tal-istupru. U jekk aħna nħarsu lura xi mijiet ta' snin ilu, in-nisa kienu jiġu maqtula, l-irġiel kienu jaħarquhom għaliex ma jaqblux magħhom. Fl-Iran ukoll in-nisa qed jiġu mkasbra għaliex qegħdin jiġġieldu għad-drittijiet tagħhom. In-nisa jiġu stuprati bħala parti mill-istrateġija ta' gwerra kullimkien fid-dinja minn l-irġiel. In-nisa jinqatlu fid-djarhom mill-irġiel. In-nisa qed jedukaw ruhom, qed jaħdmu qatih, iżda mbagħad ikun hemm distakk bejn il-pagi minħabba deċiżjonijiet tal-irġiel. Jgħidu li wasal il-waqt li issa l-irġiel għandhom jtemmu darba l-dejjem il-vjolenza fil-konfront tan-nisa. Ďakujem a teraz poprosím kolegyňu Gize. Grazzi l-Onorevoli Gize. $365 jum. Anki jum iżjed minn hekk huwa wisq meta niġu għal din it-tip ta' vjolenza. Vjolenza tieħu diversi forom u dawk li wettqu dawn ir-reati jkunu rġiel ħafna drabi. U allura fejn huma dawn l-irġiel meta aħna rridu nżidu il-finanzjament għal postijiet fejn nilqgħu in-nisa. Dawn in-nisa li jridu jaħarbu mill-vjolenza. U kif nistgħu niġġieldu wkoll il-vjolenza online. U fejn kien il-Kunsill meta aħna bħala Parlament ipproponejna liġi biex nipproteġu lin-nisa kollha fl-Ewropa. U mingħajr mistħija ta' xejn din il-ħaġa ġiet imwaqfa minn l-Kunsill tal-Ministri. Spiċċa żmien tal-lob u rridu nieħdu azzjoni kontra il-vjolenza fil-konfront tan-nisa. We have a problems with the English interpretation. Is it done now? Čiže angličtina by mala byť späť? Dobre, preto hovorím po slovensky ešte. Mela l-President, suppost issa għandna interpretazzjoni lejn l-Ingliż mill-ġdid, jidher li kien hemm xi problema teknika fil-kabina Ingliża. L-Onorevoli Gedin. Kien hemm rivoluzzjoni bil-kampanja Me Too meta fid-dinja kollha kien hemm bidla kbira. Iżda nafu illi ta' kull sena 85,000 mara jinqatlu ta' kull sena. Giselle Pellicot, per eżempju, l-proċess tagħha urina dan x'qed jiġri. In-nisa li issa qegħdin ukoll jiġġieldu għad-drittijiet riproduttivi tagħhom u l-protesti fl-Iran u l-movimenti antifeministi qegħdin jiminaw mhux biss id-drittijiet tan-nisa iżda qegħdin jippruvaw isiktu lin-nisa fil-post tax-xogħol u fid-djarhom. Teddida kontra n-nisa illi jorganizzaw ruhom politikalment u dan huwa assalt kontra l-demokrazija. Iżda issa rridu ngħidu daqshekk. Aħna fix-xhur li ġejjin se nkunu qegħdin nindikaw min huwa responsabbli biex ikonna tassew deċiżjonijiet politiċi illi jistgħu jipproteġuna nkunu fejn inkunu. Ďakujem a teraz poprosím kolegu Davida. Nech sa páči. Grazzi. L-Onorevoli David. Sur President, Sinjuri,
Il-vjolenza fis-soċjetà ma tistax tiġi limitata mill-kliem u jiem internazzjonali. Irridu nikkultivaw il-persuni bl-edukazzjoni bil-mod kif huma jitrabbew u kastik għal dawk illi ma jirnexxux dan il-mod. Ma nistawx napprovaw il-vjolenza. Il-vjolenza se tiżdied b'iżolament soċjali tan-nies u l-frustrazzjonijiet tagħhom. Jekk aħna interessati biss fil-vjolenza fil-konfront tan-nisa u mhux fil-konfront tal-irġiel, allura jgħin jekk aħna nwaqfu il-fluss ta' popli li mhumiex mill-Unjoni Ewropea li deħlin fl-Unjoni Ewropea mingħajr edukazzjoni. U dawk li huma attivisti li jridu id-drittijiet tan-nisa huma dawk li fl-istess waqt iħarsu id-drittijiet jew jridu drittijiet tal-persuni li ġejjin minn pajjiżi Musulmani. Ġifieri forsi dawn ma tantx għandhom idea ċari ħafna. Grazzi ħafna. Issa l-Onorevoli Lasakova. Kollegi, skużawni, jiena għandi grizmeja jidequni ħafna, pero xorta waħda rrit nitkellem illum u xtaqt ngħid li kanna każ ta' uffiċjal tal-Pulizija li ħadet azzjoni fil-qadi ta' dmir tagħha u kollega raġel tagħha rrid isawwata u ta' daqqa ta' siq fil-ġenitali tagħha u anki qabbat il-karozza tagħha. U dan kien il-każ tagħha. Immaġina sitwazzjoni fejn inti qed tistenna il-kollegi tiegħek illi se jitlu għandek u jkissrulek il-bib ta' barra. U allura nafu illi dawn huma affarijiet diffiċli li inti tieħu pożizzjoni kontra il-kollega tiegħek u anki kellna persuni oħra illi ħadu azzjoni legali minkejja l-fatt illi kollega raġel ukoll rid ukoll jelimina. Grazzi ħafna. L-Onorevoli Nikel. Grazzi ħafna. Il-Jum Internazzjonali għall-eliminazzjoni tal-vjolenza fil-konfront tan-nisa għandu jġalna nirriflettu għaliex din hija problema preżenti kullimkien għaliex tolqot lil diversi nisa ikunu fejn ikunu. U għanna l-istatistika wkoll li turi illi terz minn nisa fl-Unjoni Ewropea batew xi tip ta' vjolenza. Fi Franza, pereżempju, kull 3 ijiem ikonna mara li tmut jew aħjar tinqatel mill-sieħeb tagħha jew l-ex-sieħeb tagħha. 87% ta' nisa Pollakki wkoll kienu wkoll vittmi ta' xi forma ta' vjolenza sesswali. U ħafna vittmi jibżaw jmorru għand il-pulizija għal diversi raġunijiet. Bekk, l-istatistika vera hija x'aktarx fermola. Mela, 260 biljun. Dak huwa l-ammont tal-ispejjeż involuti meta niġu għal din il-vjolenza. F'pajjiżi wkoll għandna diversi proċeduri biex niġġieldu l-vjolenza domestika, iżda l-assistenza psikoloġika xi kultant mhix biżżejjed, allura kollegi, r-responsabilità tagħna mhijiex biss illi niċċitaw it-statistika, għandna nieħdu azzjoni, naraw li jkollna kampanji ta' kuxjenza f'pajjiżi fil-belt tiegħi pereżempju hemm diversi azzjonijiet li qed norganizzaw, demostrazzjonijiet fit-toroq u laqat u bħala nanna jiena wkoll nixtieq li nieħdu iktar azzjoni bħal dan it-tip. Grazzi l-Onorevoli Nemetz. Grazzi ħafna. Sinjuri, nafu illi
ħafna nisa imutu fid-djaru mħabba l-vjolenza. U nafu illi kull 10 minuti ikonna każ ta' femicidju. ċifri huma allarmanti. U nafu li s-sitwazzjoni issa ħarġet mill-kontroll tagħna. Il-vjolenza fil-konfront tan-nisa huwa it-każbir ta' drittijiet tal-bnedmin. U allura għandna bżonn definizzjoni tal-vjolenza bbażi tal-ġeneri. U Slovenja hija eżempju ta' prassi tajba. Il-vjolenza fil-konfront tal-ġeneru ukoll huwa meqjus bħala rejat. U għanna naħdu l-istess attitudni wkoll fl-Unjoni Ewropea skont it-trattat artiklu 83. 5 stati membri għadhom ma ratifikawx l-Konvenzjoni ta' Istanbul u dawn iridu jagħmlu din l-azzjoni għaliex iridu noħolqu soċjetà mingħajr vjolenza kif qal Kofi Annan. Il-vjolenza fuq in-nisa hija l-forma l-aktar tal-mistħija ta' tkasbir ta' drittijiet tal-bnedmin. M'hemmx limiti għal din il-vjolenza, sakemm ma neliminawx din il-vjolenza ma nistgħux tassew nersqu lejn l-ugwaljanza vera. Grazzi. Grazzi ħafna l-Onorevoli Ferenc, President, kollegi. L-eliminazzjoni tal-vjolenza kontra n-nisa hija importanti ħafna. Mara minn kull tlieta xi darba f'ħajjitha sofrit il-vjolenza u għalhekk huwa importanti li jkun dan is-suġġett fuq l-aġenda tagħna u nagħtu il-leħen lin-nisa illi m'għandhomx leħen. Ħafna drabi l-vjolenza isseħħ fid-djar tan-nisa stess. U ninsow insemmu illi nisa huma friskju anka f'postijiet pubbliċi. Jiena nivvjaġġa ħafna fl-Ewropa u barra mill-Ewropa u ħafna drabi nibża noħroġ bil-lejl. Kelli l-esperjenza tal-biża meta nipprova nfittex per eżempju il-mobile tiegħi meta nisma' l-passi viċin tiegħi. Jiena forsi fortunata għax l-Ungerija huwa wieħed mill-iktar pajjiżi sikuri fl-Ewropa fuq livell globali u dan minħabba li l-Gvern Ungeriż ħa passi importanti ħafna f'dan ir-rigward. Il-politika tal-immigrazzjoni u politika immirata dan jista' jkun ta' eżempju anke l-pajjiżi oħra biex jtejbu ma wkoll is-sigurtà għal-nisa. Dan huwa id-dritt tan-nisa kullimkien fid-dar, fit-triq u fil-post tax-xogħol tagħhom. L-Onorevoli Kanko, President, Sinjuri, kemm il-mara qiegħda sofri mill-mutilazzjoni ġenitali femminili fid-dinja bħalissa, kemm hawn nisa li ekonomikament qed ibatu, kemm hawn nisa li qed jiġu assaltati mingħajr ma jaraw qatt ġustizzja għaw wisq. Il-soċjetà patriarkali maċo illi tagħmel affarijiet isom huma xejn tispiċċa. Giselle Pilico uritna dan il-każ tagħha fil-qorti urina dan kollu. Ir-raġel tagħha nbagħat il-ħabsa l-20 sena. Diġà ma kienitx xi ħaġa li wieħed jista' jimmaġina l-istupru, il-fatt li huwa matul 10 snin kien jistieden irġiel biex jistupraw il-mara tiegħu meta din ma tkunx f'sensija. Dan ix-xahar rajna dan kollu. In-nies kollha li saru jafu kemm sofriet. Giselle Pilico, nis iridu jkunu protetti minn dawn it-tipi ta' mostri. Inkella x'inhija l-istat ta' dritt jekk il-liġi ma tistax tipproteġiha kif qalet Giselle Pilico, wasal iż-żmien li l-soċjetà patriarkali tispiċċa. Il-Kummissjoni Ewropea tittara li n-nies jistgħu jaħdmu b'rod sikur kullimkien fit-triq fuq il-post tax-xogħol li mhumiex oppressati, il-libertà tagħhom hija mhix għażla ma hija xi ħaġa fatta. Ħadd m'għandu jkun fuq il-liġi. L-investiment fin-nisa huwa investiment fis-soċjetajiet tagħna. Il-liġijiet tagħna m'għandhomx jiddiskriminaw skont il-kulur, il-pożizzjoni soċjali.
il-risposta l-inġustizzja għandha tkun il-ġustizzja. Grazzi ħafna. Naddu għal-kellima li jmiss l-Onorevoli Zalimas. President, kollegi, illum għanna qoddimna din il-verità li xejn misabiħa, il-violenza kontra n-nisa. U din nistgħu naraw anke fil-gwerra li qed tagħmel ir-Russja fuq l-Ukrajina fejn il-vjolenza s'issa li qed tintuża bħala arma tal-gwerra, l-reati marbuta mal-ġeneru u man-nisa qegħdin fil-ideoloġija tar-Russja, diskriminazzjoni kontra n-nisa. Sfortunatament anka fl-Unjoni Ewropea hemm similarità, hemm affarijiet, hemm ideoloġija simili. Irrid ikuna l-istrumenti u għandna strumenti biex niġġieldu kontra dan bħal konvenzjoni ta' Istanbul. Imma dan it-trattat mhuwiex vinkolanti fuq il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea, inkluż pajjiżi. Dan ma jistax jiġġustifika il-fatt li aħna maħniex qegħdin nirreaġixxu, rridu naraw li kull stat membru jirratifika il-Konvenzjoni ta' Istanbul u il-nisa kollha fl-Unjoni Ewropea għandhom ikunu liberi. Grazzi ħafna. Naddu il-kelma għall-Onorevoli Anna Maria Riba. Grazzi President Komissarju. Il-25 ta' Novembru hija ġurnata fejn għandna nitkellmu fisem daw kollha li ma jistgħux jitkellmu huma. U hija ma jkunx illużjonijiet, il-vjolenza marbuta mal-ġeneru m'għandix tkun xi ħaġa li naħbuha f'xi kexxun jew nagħmluha f'xi rokna, għax din tista' seħħ kull imkien, tista' isseħħ fil-playgrounds, fit-toroq tagħna, fil-postijiet tax-xogħol tagħna, jista' jkun xi ħadd li nafu li qed l-iskola magħna, li xi ħadd li naħdmu miegħu. Wara l-aggressjoni sesswali, il-persuna tkun tittibni ħajjita mill-ġdid għax il-vjolenza l-aggressjoni timmarkala ħajjita. Id-nisa jistaqsuhom x'kienu qegħdin libsin x'għamlu biex jipprovokaw l-attakk. Daqshekk smajna x'ġara fil-każ ta' Pelico, il-mistħija għandha tkun fuq il-perpetratur u mhux fuq il-vittma. Min għandu min fejn qed iġibu dan id-dritt tal-impunità dawn il-persuni li jagħmlu dawn l-atti. Ma nistgħux nisimgħu iktar kliem fiera, iridu liġijiet li qed jiġu applikati, politiċi li jipproteġuna u soċjetà li ma tittollera ebda qatt ta' violenza. Grazzi ħafna. Naddu issa għall-Onorevoli Kontura. Grazzi ħafna, President. Illum hija l-Ġurnata Internazzjonali għall-Eliminazzjoni tal-Vjolenza kontra n-nisa u l-messaġġ tal-lum għandu jkun wieħed qawwi, tolleranza zero għal violenza kontra n-nisa. Skont l-istatistika uffiċjali tal-Ġnus Maquda, sitwazzjonija waħda li tixxokkja. Fl-2023 ġiet maqtula mara kull 10 minuti, ġiet maqtula minn siħiba jew minn xi ħadd minn tal-familja. Il-Parlament Ewropew hawnhekk irridu nassikuraw li l-vittmi huma protetti li jistgħu jaċċessaw il-ġustizzja, l-kura tas-saħħa u anke l-appoġġ speċjalizzat. Irridu nipprevjenu u inqajmu l-arfin tal-kuxjenza, neħħu l-istereotipi marbuta mal-ġeneru, nsidu l-fondi għal-counseling għal dawk li jkunu sofrow il-vjolenza. Iridu ninvestu fuq kull livell biex inkunu nistaw anka ninvestu fir-riġenerazzjoni u nifmu li rispett huwa vitali. Tolleranza lejn il-vjolenza għandha tkun zero. Grazzi ħafna, l-Onorevoli Grazzjolis. Kollegi, President, qed nisma' diskussjoni u qed nuħu l-impressjoni li l-irġiel biss jagħmlu l-vjolenza, imma
il-vjolenza kollha għandha tiġi projbita, vjolenza kontra tfal, vjolenza kontra l-nies b'diżabilità, kontra l-irġiel, kull tip ta' vjolenza għandna ngħidu le għaliha. Anka vjolenza kontra l-annimali għandha tieqaf u stramp għalija illi il-każ ta' Franza, per eżempju, il-ġlieda tal-boxing fejn raġel rebaħ fuq mara. L-irġilu n-nisa ma jistawx ikunu l-istess fi rigward tas saħħa tagħhom, għalhekk jiena inħeġġitkom illi ma toqgħodux tikklassifikaw fi gruppi differenti, nisa, rġiel, nies diżabbli, tfal, le għal-vjolenza u l-vjolenza kullimkien. Għandek blue card minn l-Onorevoli Al-Salani. Taċċetta? I don't know if he understood. There is a blue card for you, Ahmed. Għandek blue card. Mill-Onorevoli Al-Salani. Inti taċċetta il-blue card? No. There is a blue card for you from Mrs. Al-Salani. Do you accept it? Yes? Okay. Thank you. Yes, thank you for this. Iva, grazzi ħafna għad-diskors tiegħek. Għax ma semmejt xejn fuq il-vjolenza kontra n-nies għandha tieqaf. Inti qed tqabbel il-vjolenza fuq l-annimali mal-vjolenza kontra l-ġeneru? Kad smurto bendrai negalima. Smurtas yra blogas. Il-vjolenza għandha tieqaf kontra kollox, il-vjolenza xi ħaġa ħażina. Skont il-mistoqsija tiegħek u d-diskussjoni tiegħek qed nuħu l-impressjoni li l-irġiel biss huma l-perpetraturi tal-vjolenza u l-irġiel biss huma ħżiena, ma dan mhux veru. Il-ħażen huwa l-bażi tal-vjolenza kollha. Just a small request on this debate. Is quite hard for me, honestly, to try to be knocking you in terms of the time. So my personal request, please try. Nitlobkom biex iżommu mal-ħin tagħkom ħalli ma naqbżux il-ħin. L-Onorevoli Walsh imiss issa. Jiena nħossni emozjonata b'mod differenti, qed nitkellmu fuq xi ħaġa li ħallit impatt fuq ġenerazzjonijiet ta' nisa matul is-snin. Bħal xi wħud fostkom meta nitkellmu fuq din il-kwistjoni jiena inħoss illi innuqqasazzjoni dejjem qed tikber. Fl-aħħar mandat il-Parlament ħadem ħafna. Kif intqal fil-Parlament tal-Irlanda, il-liġijiet li għanna issa għedin jamlu pass il-qoddim kbir għal drittijiet tan nisa. Il-violenza kontra n-nisa però ma waqfetx. Jiena niftakar fil-kas ta' Piliko u oħrajn u il-violenza kontra n-nisa fil-Polonja, dawk li qed iġġieldu għall-awtonomija fuq ġisimhom min-nisa fil-Istati Uniti hekk kif rappreżentanti juru nuqqas ta' rispett lejn id-dinjità tal-mara. Ejja nkunu onesti ma' nfusna, ir-responsabilità tagħna ma tiqafx biss ma' leġiżlazzjoni, għall-vjolenza kontra n-nisa ma tiġix minn imkien, tiġi minn fatturi li huma fl-eruq tal-istituzzjonijiet tagħna tal-imġiba tagħna u dan kollu għalhekk għandu jintemm. Grazzi ħafna. L-Onorevoli Fritzon imiss issa. President, Komissarju, membri, mara mi kull
tlieta tiltaqa ma' violenza ta' xi tip matul ħajjita. Mhux qed nagħmlu biżżejjed biex nimblukkaw dan il-fenomenu. Il-ġurnata oranġu, il-ġurnata kontra l-violenza kontra n-nisa hija importanti ħafna. Din il-pandemija ta' violenza kontra n-nisa Evelyn, il-kollega tiegħi, kienet negozjatriċi fil-fajl li jitkellem fuq il-ġida kontra l-violenza kontra n-nisa, ma mhux niġildu biss kontra dan, irid ikolna strateġija organizzata fl-Unjoni Ewropea kollha illi tgħid b'mod ċar illi irid ikun hemm kunsens min-naħa tal-mara għall-atti sesswali. L-istupru mandux jibqa l-arma ta' gwerra fil-gwerer. Irridu nżidu illi il-violenza kontra n-nisa għandha tkun fil-lista tal-reati kriminali fuq livell Ewropew. U l-Unjoni Ewropea rridu naraw li ssir post sikura n-nisa u għall-bniet. Irridu kol niġildu kontra l-lemin estrem illi iħarsu bċertu mod lejn in-nisa. Sehr geehrte Damen und Herren, L-Onorevoli Derlinger. Illum f'din il-ġurnata dedikata għall-eliminazzjoni tal-violenza kontra n-nisa irridu nkunu ċari. Din mhix statistika astratta, din hija realtà ta' kuljum li teffettwa s-soċjetà tagħna. F'dawn l-aħħar snin rajna xejriet li ħasbuna għax żdiedet il-vjolenza kontra n-nisa. Huwa importanti ħafna li nifaċċjaw ir-realtà li għandna qudiemna u li niddiskutu dan il-suġġett anka pereżempju il-lat oskur tal-immigrazzjoni. Iridu nkunu luċidi, l-integrazzjoni ma tfissirx biss illi wieħed jgħix pajjiż ieħor ma li jirrispetta il-valuri tal-pajjiż li jkun qed jgħix fiha. Meta taqsam il-frontiera, inti qed iġġorr il-kultura tiegħek. Għalhekk iridu ninvestu fil-kultura, fl-edukazzjoni, fit-tagħlim u l-Unjoni Ewropea tindirizza din il-kwestjoni u r-ramifika kollha tagħha. Għandna bżonn prosekuzzjoni li taħdem tajjeb, programmi ta' edukazzjoni tajbin, dan mhux xi fenomenu marġinali ma jolqot is-soċjetajiet tagħna kollha. Għandek blue card? yes, I hope. Do you accept the blue card? Yes. Yeah, okay. If it's in English, I don't know. I will do it in English, no worries. Yeah, I heard several... Jiena smajt il-kollegi jisemmu li l-immigrazzjoni hija il-raġuni tal-vjolenza kontra n-nisa. Ma aħna nafu illi ħafna drabi l-vjolenza ssir minn persuni li jkunu qrib tagħna, anka l-istatistika Ewropea turi li 88% ta' din it-tip ta' vjolenza seħ minn nies li jkunu viċin tal-persuna. Anka il-każ ta' Pilico, Giselle Pilico kien ir-raġel tagħha kien dan, allura kif il-loġika tiegħek kif tispjega inti? Lesen Sie gerne auch die Statistiken. Ich kenne diese Aussagen nur zur Genüge, auch aus den regionalen. Aqra l-istatistika. Aħna mill-parlamenti reġjonali tagħna fl-istatistika kriminali għandna evidenza li l-immigrazzjoni għandha x'taqsam mal-vjolenza. L-Onorevoli Marexxali miss issa. Eżis kollegi. Qed titkellem fuq pajjiż fejn anka hemm sitwazzjoni ta' poligamija, żwieġ sforzat, użu tal-velu,
u min iġġilet tal-velu, meta għed jis li pajizi bħal-Iran għedin iġġildu biex ineħħu l-velu, pajjiż fejn tfajla li tiġi akkużata li kisret liġi jew xi valur tal-kultura tagħha titqaxrila xara. Il-pajjiż mhux il-pajjiż il-bot huwa Franza. L-istupri li saru ħafna mill-55% tal-istupru li sar f'Pariġi sar minn immigranti. Illum li qegħdin nitkellmu fuq il-ġurnata kontra l-vjolenza tan-nisa, ejja nitkellmu b'mod ċar. Il-nisa huma vittmi mhux biss tal-Islamizzazzjoni imma anka tal-immigrazzjoni illegali li għaddejja bla rażan fl-Ewropa. Taċċetta il-blue card minn Sinjor Obri? Sinjura Marexxal, fir-realtà huwa stramp li inti qed titkellem fuq id-drittijiet tan-nisa u titkellem dwar id-drittijiet tan-nisa meta qed nitkellmu fuq il-ġil stranġieri. Kif suppost taf inti m'hemmx limitu għal il-violenza seħ minn kwalinkwa tip tal-ġil bħal Gerald Depardieu u oħrajn. Inti m'intix qed tara din 84% fil-verità ta' 84% tal-persuni li jikkommettu violenza huma nies qrib tan-nisa. Huma biss irġiel dawn. U il-kussjoni tiġi limitata ma' dan. Jiena naħseb illi inti kuntenta bil-Islamizmu fil-pajjiżna dawn jappoġġaw lill-grupp tiegħek, il-partit tiegħek. Il-reati kriminali ħafna drabi f'pajjiżna huma marbuta mal-immigranti. Iva, jekk għandna tiġa fostna rġiel li qegħdin jagħmlu din it-tip ta' violenza, m'għandniex xorta waħda nkomplu nżidu ma' dawn il-predaturi billi naċċettaw irġiel minn pajjiżi oħra. In the EU alone, almost 2 fil-liġi tal-Unjoni 2000 physical or sexual violence. Waħda minn kull 3 nisa fil-Ewropa jsofru xi tip ta' violenza. Ommijietna, nannietna. Ħafna drabi huma il-mexejja li jmexxu il-pajjiżi li inaqsu mid-drittijiet tan-nisa. Meta nisimgħu il-diskussjoni ħafna drabi ma nisimgħux evalwazzjoni vera u ċara ta' dak li qed iseħħ madwar id-dinja. ħafna drabi jiġu minati drittijiet bażiċi tan-nisa u din qed iseħħ ukoll fl-Ewropa qed iseħħ minn partiti politiċi li ċabċbu kuljum l-mexxejja tagħhom li jimminaw kuljum id-drittijiet tan-nisa u tal-bniet fl-Unjoni Ewropea. Din hija xi ħaġa tal-mistħija. Grazzi ħafna, ngħaddi sal-kelliema li jmiss l-Onorevoli Stoltenberg. 98% tal-deep fake videos huma pornografiċi u 99% tagħhom huma bin-nisa. Il-vjolenza online kontra n-nisa hija bla qies. Hemm affarijiet li nistgħu nagħmlu biex nibdlu l-affarijiet l-ewwel nett irridu naraw li l-pjattaformi u l-fornituri ta' servizzi online iġorru responsabilta tagħhom. Irridu naraw li jkun hemm bilanċ bejn il-diskors, il-libertà tal-espressjoni u dak li jkun qed jintqal. U dik li hija imġieb aċċettabbli u dik li mhijiex. Il-vjolenza online tirrifletti l-miżoġonomija fis-soċjetà tagħna. Inkella ħankunu biss qed nagħmlu soluzzjonijiet temporani. Jien għandi 3 kollegi hawnhekk f'din il-Kamra illi jitkellmu favur in-nisa.
Imma intom ukoll tridu tissieħbu magħna biex tiġġieldu din il-ġlieda, għax din hija ġlieda u hija problema għalina l-koll. Grazzi ħafna. Nadden l-Onorevoli Morace, President. 50 miljun nisa, ġifiri waħda minn kull tlieta kif intqal tiġa soffriet xi tip ta' violenza sessuali, fizika, psikoloġika, għalhekk għandna bżonn reazzjoni b'saħħitha minn kulħadd. Dawk li jiġħedu li hawn din l-emerġenza jew li jimminaw il-fatti għandhom jiftaklu Giulia Cecchettin u l-oħra Tramontano, nisa bojot, nisa anzi Ewropej li nqatlu minn irġiel bojot Ewropej u li għandhom il-flus. Irridu ninvestu fil-kultura ta' rispett, inbidlu din il-soċjetà patriarkali. Għanna natu eżempju manna lebda skuża, eja nirreagġixxu għax huwa dover tagħna, din mhix għażla. Għal-kollega li tkellem qabel, 85 fil-100 tal-irġiel li jisofru violenza u jisofru l-violenza minn irġiel oħra. Il-Nadis l-Onorevoli Estara Sferagot. Grazzi ħafna President. Kull 10 minuti tmut mara, tinqatel mara. L-istatistika hija devastanti. U f'pajjiżi 48 sija ilu raġel qatel il-mara tiegħu ħalla żewġ tfal tagħhom stess orfni ta' 7 snin u ta' 11 sena u dan huwa biss eżempju minn serje ta' til li saru fi Spanja fi snin u fil-ġranet li għaddew. Kull mowt se tiġi evitata, kull mowt għandha tkun evitata. L-appoġġ adattat huwa fundamentali, rridu nwaqfu din l-atroċità kontra il-drittijiet fundamentali, għandna bżonn impenn min-naħa tagħna ma nkaxkrux saqajna. Ma nużawx standards doppji meta nitkellmu fuq l-indirizzar ta' dawn il-problemi. Għandna nkunu ċari dwar l-ipokrezija. Maħniex qegħdin naħdmu biżejjed jekk ma niprevjenux l-istupru mingħajr kunsens. Dan għandu jkun reat, nafu li hemm xi leaders Ewropej li din il-proposta tal-leġiżlazzjoni oġġezzjonaw għalija, jiena gburija li ma kienx il-każ fil-rigward tal-pajjiż tiegħi. Sinjura Kummissarju, fil-25 ta' Novembru fil-ġurnata li din nitkellmu dwar l-eliminazzjoni tal-violenza kontra n-nisa, nixtieq nindirizza l-irġiel ġenwini illi qatt ma refaw idejhom, li qatt ma beżaw li n-nisa jkollhom suċċess u li jkunu ugwali u li jipproteġu n-nisa li ma jinħbawx wara l-tradizzjoni jew wara r-reliġjon. Mbagħad għandna dawk li huma kodardi, għandna irġiel illi huma perpetraturi, atturi tal-reati li jibżaw min-nisa, li jibżaw jitkellmu, jibżaw l-imġiba sessuali tan-nisa li jistaħbaw wara tradizzjoni u reliġjon u li għandhom definizzjoni ħażina tal- xi tfisser li tkun raġel, li għandhom idejat faxxisti. Aħna in-nisa nafu li ma nisa nistgħu nserħu fuqhom dawk li huma demokratiċi. Grazzi ħafna. Ja, hartelijk bedankt voorzitter. Ja, ik hoop dat alle... Kollega li jmiss, grazzi ħafna, President. Qed nitbissem ftit fuq daw tax-xelluk estrem x'kienu qegħdin jgħidu. Qatt ma jgħid kellhom sfida ġenwina f'ħajjithom, superjorità morali kollhom kontra kull ħaġa li hija maskili.
dan ix-xogħol dawn l-affarijiet kollha tal-ġeneru mhu qed iwassal imkien huma stess qegħdin jitkellmu kontra ħafna nisa li għandhom qudiemhom problemi ta' vjolenza. Ovvjament din hija l-kawża numru wieħed fid-dinja ta' din il-vjolenza. L-fatt jiena bħala raġel qed nispjega da kollu li ħafna prinċipessi dan huwa skandlu minnu nnifsu llum il-ġurnata huwa mod huwa okkażjoni fejn aħna niftakru fuq il-mibeda kontra n-nisa. Postijiet perikolużi għan-nisa fil-bliet tagħna u allura aħna rridu niġġieldu kontra n-normalizzazzjoni. U jekk inti mara għandek tkun kontra l-Iżlam qed jgħid il-kelliem. Għandek blue cards taċċetta. Madam Walsh. Wait. No. Can you understand me now? Do you accept blue card from? Taċċetta. Blue card mis-Sinjura Walsh. Hemmek u dimek. Lejli tajba, kollega. Kif għandek il-wiċċ tinsulenta in-nisa li rappreżentaw eluf ta' nisa allejati mal-Unjoni Ewropea kollha? Intu titkellem, tista' verament tifhem illi f'pajjiżek fl-Olanda għandek 33% tan-nisa qegħdin f'relazzjoni kienu għaddew minn vjolenza u 32% għaddew minn vjolenza psikoloġika. Tista' terġa' tirrepeti dak li għadek kifet fuq niesek stess illi eleġġew dispeċini ngħid f'dan il-Parlament. Għarru każ għalik disgustanti. It-tweġiba. Minħabba minkejja li tieħu dak it-ton miegħi ma jfissirx li għandek raġun. Ara x'qed jiġri fil-bliet kbar tagħna, fid-demokrazija tal-punent tagħna, ara x'qed jiġri lin-nisa. Għandek daw in-nisa kollha bil-velu mal-irġiel tagħhom u inti taqbel man-nisa. Għandek inti għandek tieħu in-naħa tan-nisa illi qegħdin isofru minn idejn il-Musulmani. Grazzi ħafna u issa nagħti l-kelma lil Chiara Gemma. Grazzi President. Lil daw in-nisa vittmi ta' vjolenza jieqfu milli tkunu siekta, ejdu daqshekk għal ħsibiet tagħkom, għas-silenzju wara xi daqqa ġo wiċċkom, għas-silenzju tal-provokazzjoni. Ejdu daqshekk għas-silenzju tal-istennija, għas-silenzju tal-kuraġġ. Intom għandkom tkunu kollha liberi fid-dinjità tagħkom. U rridu nneħħu darba dejjem din il-barbarità kollha fis-soċjetajiet tagħna. Imma bżonn ta' impenn edukattiv u kulturali kontra di l-mentalità ta' possess lejn il-mara. U għalmu l-uliedkom il-bniet fuq id-dinjità tan-nisa. Neħħu lilkom infuskom minn din il-forma ta' skjavitu li jisforzawna li mara issir oġġett. Il-violenza hija għażla. Waqieqfu milli tkunu silenzjużu hemm bżonn illi ssemgħu leħinkom. Grazzi. Issa kollega Lucia Jar. Hemm diversi formi ta' violenza kontra l-mara, anka min imissom mingħajr permess għal 85,000 mara dik l-aħħar kapitlu ta' ħajjithom is-sena l-oħra
u f'ċerti pajjiżi bħal Slovakkja pajjiżi għadhom ma poġġewx il-vjolenza għabbażi tal-ġeneru bħala tema urġenti. Għandna normalizzazzjoni ta' dil-vjolenza anka fil-lingwaġġ b'mod li dawk suppost għandhom jipproteġuna jabbużaw psikoloġikament daw in-nisa u xejn ma jista' jsir lejhom sakemm ma jkollhom xi daqqa f'żaqhom, eċċetera. Fin-naħa tal-Lvant ta' Slovakkja għandna każijiet bħal dawn ma jxilniex illi m'għandhomx ikunu dan il-biża u vjolenza m'għandhomx ikunu parti minn narrattiva la Slovakka laqqas Ewropea. Da qatt ma kien u m'għandniex nittolleraw iżjed. Grazzi ħafna u issa il-kollega Kunja. Sur President, kollegi, preżenti, 150 huwa numru ta' nisa illi jitilfu ħajjithom kuljum. Kull ġurnata li tgħaddi għax ikunu maqtula minn nieshom jew mill-irġiel tagħhom. F'kull 10 minuta fl-Unjoni Ewropea mara minn tlieta jgħidu li kienu vittma ta' violenza mentali jew sessuali, almenu darba f'ħajjithom, violenza kontra n-nisa. Di mhix sempliċiment xi ħaġa dwar violenza fiżika ma' diġitali wkoll fl-ispazju diġitali, skema għal u hemm gruppi online fejn jagħmlu dan. Nistgħu narawh fil-kwistjoni tal-Portugal fejn għandna 30,000 raġel kellhom aċċess ta' kontenut intimu mingħajr kunsens tal-vittma. Attakki ta' natura sessuali, femmicidju, dan huwa punt ħażin fuq il-ħajja tan-nisa. Irridu ġustizzja għal dal-vittmi. Għandna bżonn politika pubblika ta' prevenzjoni kontra dil-vjolenza kollha. Vjolenza kontra n-nisa hija rejat kriminali u ksur fundamentali tad drittijiet tal-bniedem, drittijiet bażiċi. Ma nsewx nuħolqu inkomplu li jkollna spazju għal dit tip ta' vjolenza kontra n-nisa. Grazzi. Is-Sinjura Moretti għandha l-kelma. Mhux it-tort tiegħek, mhux tort tal-mara tiegħek, mhux tort ta' dik it-tazza. Jekk qabel qalet iva ma mbagħad bidlet l-opinjoni tagħha. Din hija narrativa qed nitkellem fuq terz tan-nisa Ewropej illi għaddew minn vjolenza ta' xi tip. Il-vjolenza diġà hemm 50 mara li tilfu ħajjithom dis-sena. Dija kollu frott ta' indipendenza ta' natura ekonomika tal-mara, hemm bżonn ta' rivoluzzjoni kulturali biex inneħħu l-patriarkat li għadu jiddominani, rridu nagħmlu fil-iskejjel ir-rispett lejn il-ġisem u l-irġiel u l-ġuventur jaċċettaw il-kelma le. L-irġiel ukoll iridu jkunu protagonisti ta' din il-ġlieda. Soċjetà li tkun libera minn kull tip ta' biża'. Tkun soċjetà ferm iktar libera. Grazzi l-kelma li jmiss, Malika Sorel. Eżis kollegi, dan huwa l-jum internazzjonali li wkoll jitkellem dwar il-velijiet f'diversi pajjiżi u bħal Franza u fl-Ewropa mara li hija suġġetta ta' stupru kull ftit minuti.
Dan huwa punt li rridu nduru minnu fis-soċjetà tagħna. Żieda fil-vjolenza kontra n-nisa, irrid ikollna l-kuraġġ li niksru ċerti tabuż, pereżempju, l-ommijiet għandhom rwol importanti ħafna. Huma għandhom uliedhom subien u kif ukoll bniet. Hemm xogħlijiet antiki li jmorru kontra l-prattiċi tal-FGM, imma daw id-drami jseħħu fl-Ewropa. It-tieni rappreżentazzjoni ġenerali tal-migrazzjoni fi Franza għandna l-figuri kollha aċċessibbli. Ejja naħsbu ftit fuq il-vittmi fl-2016. Tfajla li ta' 18 ġiet maħruqa ħajja fiż-żona tal-migranti. Naraw il-konsegwenzi minn qogħdu ninkwitaw fuq il-kawżi oriġinali, il-vjolenza ħad tibqa' tiela. Ďakujem a teraz poprosím kolegyňu Magoni. Nech sa páči. Issa l-kollega Magoni. Grazzi President. Il-vjolenza kontra n-nisa realtà traġika illi ma tafx frontieri, illi timxi fit-toro, fid-djar, fuq il-post tax-xogħol, hija pjaga soċjokulturali u hemm ħafna silenzju dwarha, imma tisforzana biex naħsbu fuqha sakemm ir-rispett tan-nisa u l-ġlieda kontra il-vjolenza ssir prinċipju gwida tas-soċjetà tagħna. Hemm wiċċ, hemm ħajja wara kull numru, kwistjoni ta' mara, kwistjoni ta' tifla, eċetera, min-naħa ta' individwi violenti. Għandna bżonn talba fuq dal-femiċidju mingħajr ma ninsew li hemm nisa li fis-silenzju għaddejjin minn problemi ta' mutilazzjoni ġenetika u rridu nifaċċjaw ir-realtà. Kif il-Prim Ministru tagħna Meloni qalet, hemm ukoll il-problema tal-immigrazzjoni f'din il-vjolenza. Hemm bżonn naġixxu, hemm bżonn pieni tassew u flimkien biss jirnexxilna jkollna soċjetà fejn il-mara tgawdi kull rispett u sigurtà. Grazzi. Grazzi il-kallim Tom. Issa emissu tieħu l-kelma. Eżis kollegi, nagħmlu żbalji huwa ħażin. Imma llum f'din il-Kamra jiddispeċini ngħid li kellna raġun. Kienu kun aħjar kieku ma kenniex raġun, kieku dal-Parlament jitlob il-kriminalizzazzjoni ta' stupru u naraw x'inhi xi tfisser verament l-istupru. Imma hemm imblokk fih dan il-Kunsill. Illum il-protesti fi Franza fil-każ ta' Giselle jitkellem iktar jgħajjat iktar mill-kliem, sempliċement kliem. U aħna fl-Ewropa jridu nagħtu eżempju. Imma nistgħu nagħtu eżempju għal xi ħadd ieħor fid-dinja jekk aħna stess ma nistgħux nadottaw leġislazzjoni biex nipproteġu il-ċittadini tagħna stess fit-territorju tagħna stess. Għaru każa kbira u imbarazz kbira lina. U issa għandna diskors li ma jagħmilx sens. U d-dover tagħna tal-Kummissjoni ġdida u l-Kunsill li fl-aħħar jagħmlu l-Ewropa dar sigura għal kull mara. Grazzi il-kollega Prinċi. Mara kull tlieta fl-Ewropa tgħaddi minn violenza f'ħajjita. Kien hemm mal-500 mara li ġiet maqtula fl-Italja biss. Din hija verament pjaga kbira fuq is-soċjetà tagħna. Sal-lum jonqosna niddeċidu fuq tifsira propja u komuni għal xi tfisser l-istupru. Għandna bżonn anka direttiva ċara fuq dan is-suġġett billi nestendu u nwessaw kull tip ta' abbuż
sessuali li tinkluda l-pornografija li ma tkunx konsensuali. Hemm bżonn identifikaw sinjali ta' violenza permezz ta' dati li niġbru u biex bekk ikollna wkoll kamp ta' żvilupp illi aħna rridu nirregolamenta biex nipproteġu n-nisa. Li l-vittmi kollha ngħidulhom li minn mhumiex weħidhom, mhux kollha qegħdin magħkom mingħajr distinzjoni ta' kulur politiku. Għax illum l-importanti, l-uniku kulur importanti huwa il-kulur u l-bandier oranġo. Din għandha tkun id-lajta tagħna. Ejja nżidu l-volum fuq id-diritti u nagħlqu il-ħoss enormi tal-vjolenza. Nixtieq inħabbar li issa laqt lista tal-KHDI. Għandna 8 kollegi bejn wieħed u ieħor. Issa għandna l-kollega li jmiss li sajjuħu il-kelma. Grazzi ħafna ċer. Fl-Ewropa 2300 mara kull sena jinqatlu mill-imsieħeb tagħhom. Kull terz ta' mara jgħaddu minn violenza sessuali jew mentali. Din ir-realtà li għandna llum fl-Ewropa. Realtà oskura u terribli li hemm bżonn nipprevenuha. Sfortunatament dil-konvenzjoni ma daħliġ fl-Ewropa kif xtaqna għaliex għax ċerti stati membri minflok ma jisħu biex jiġġieldu kontra l-vjolenza qed jisħu biex analiżi moħbija fuq l-hekk imsejħa ideoloġija ġenerika biex ikorreġu l-falliment tal-Konvenzjoni ta' Istanbul. L-Unjoni Ewropea adottat direttiva ġdida kontra il-vjolenza sessuali. Dak it-test ukoll ġi kritikati despeċina ngħidu. Vjolenza sessuali fl-Ewropa qed jikber u mhux jonqos. Statistika ittallimna illi fl-Ewropa għandna iżjed minn 2300 każ u dan għandna nevitawh. Ogni giorno le cronache. Kull jum jintella minn stejjer ta' dispjaċir kbir, imma hemm realtà iktar ta' swit il-qalb. Kemm għandna vittmi tfajliet iżlamiċi li saħansitra jinqatlu u kollox fis-silenzju. Allura nsaqsi nnifsi, għaliex qed tagħlqu għajnejkom, għaliex qed tinjoraw daw il-vittmi li ħajjithom jitkissru jekk mhux inqatlu wkoll. Għaliex? Għax ikunu jridu jneħħu l-velu, jixtiequ jippitra lilhom infushom. Din hija ħaġa intolleranti. Daw it-tfajliet u nisa qed jgħidu għall-libertà u tweġiba tagħkom hija l-indifferenza. Anka daw l-istituzzjonijiet tagħna xi tweġiba tjat qegħdin nagħtu, ċensura, silenzju u jiena nagħti tweġiba istħu. Intom qed inkomdu f'din in-narrattiva u ma nistgħux nagħlqu għajnejn għal din il-patriarkat Iżlamiku sempliċiment għal raġunijiet elettorali jew għal raġunijiet ta' paċifiċità fis-soċjetajiet tagħna. Qudiemna għandna triq kruċjali li aħna rridu insolvu. Jien ma rridx ngħix Ewropa fejn in-nisa u d-drittijiet tagħhom ikunu ikkalpestjati. Ejja nieqfu biss das-silenzju kollha, hemm bżonn inqumu fuq tagħna u nsemmaw leħina. Madam Sarona, will you accept the blue card from Mr. Saramo? Għanna blue card. Do you accept the blue card from Mr. Taċċetta, Iva? Yes, sorry. Jekk joġbok. Mr. Chair. Grazzi, President. Jiena xokjat minn dak li inti semmejt u anki
kellim il-grupp tiegħek ukoll semma qabel. Hawnhekk qed nitkellmu dwar il-vjolenza fil-konfront tan-nisa. Kull tip ta' vjolenza fil-konfront tan-nisa mill-gruppi kollha, però mill-grupp tiegħek kien hemm aktar mibeda minn nisa u issa qed titkellem. U isek qed tgħid li di problema biss fost l-immigranti. Jiena nixtieq nkun naf x'qed tagħmlu intom biex tgħinu dawn il-persuni. Dawk in-nisa kollha li qegħdin ibatu mill-vjolenza għaliex qed tuża din is-sitwazzjoni biex toħolqu aktar mibeda. La ringrazio per la domanda. Grazzi għal mistoqsija. X'namel jien? Ċertament ftit, però il-ftit li nagħmel huwa li ikolli ħajja li hija friskju. Aw għandi skorta miegħi għaliex hawnhekk f'din il-plenarja qed il-velu mhux simbolu ta' libertà, iżda ta' sottomissjoni. Jien ma nibżax, nemmen f'din il-ġlieda, se nkompli ngħid dak li naħseb anki jekk persuni bħalek tiddejqu ħafna għaliex jien ma nibżax nitlef il-voti. Is-Sur Picaro. La violenza contro le donne è una delle più vergognose violazioni dei diritti umani. Con queste parole di Kofi Annan richiamo l'attenzione del Parlamento europeo, perché oggi siamo chiamati a riflettere su una piaga che attraversa la nostra società, che non ha confini e non fa distinzione di classe, etnia o età. È una ferita profonda che segna non solo le vittime, ma anche noi come collettività. Ogni anno migliaia di donne in Europa e nel mondo subiscono abusi fisici, psicologici ed economici. Eppure, troppo spesso il silenzio e la paura alimentano questo ciclo di violenza. Per questo dobbiamo garantire che le leggi nazionali siano più forti, che i diritti siano tutelati e che ogni donna in ogni angolo d'Europa sia al sicuro. La lotta contro la violenza sulle donne deve essere una priorità assoluta e non solo un tema di una giornata, ma una battaglia quotidiana. Basta con l'elencazione del numero delle vittime, è nostro dovere, adesso e non domani, costruire una società in cui la violenza non trovi più spazio. Grazie. Ďakujem. Si ħafna. L-Onorevoli Cifrova Ostonova. Mhux faċli għalija nitkellem dwar nisa vittmi ta' violenza bħal din. Dawn huma nisa illi ma għażlux id-destin tagħhom, però ftit fostna jistgħu verament jimmaġinaw il-sitwazzjoni tagħhom għaliex huma spiċċaw dawn is-sitwazzjonijiet mhux għax riedu u nafu li dawn huma n-nisa illi qegħdin f'sitwazzjonijiet diffiċli ferm u ħafna drabi wkoll isibu min mbagħad jipprova jikkonvinċihom illi mhix problema daqshekk kbira din. Aħna mhux se nippermettu li n-nisa ikollhom ukoll jiġu sottomessi għal stqarrijiet ridikoli fl-ispazji pubbliċi minn persuni li m'għandhomx idea ta' kif għandhom iġibu ruħhom. Illum nixtieq nitkellem dwar il-għajnuna għaliex dejjem ikun hemm soluzzjoni. Bekk, jekk qed tisimgħu m'intomx weħedkom hemm għajnuna likom u intom importanti. Kolegyňu Tomašić, nech sa páči. Grazzi l-Onorevoli Tomašić. Nixtaqla velik dew sqarga Ġulenja. Din hija tema li jiena rriflettejt fuq għal ħafna ħin għalkemm mhix xi sitwazzjoni li għaddejt minna jien, però l-ebda mara, l-ebda żagħżugħa m'għandha tgħaddi minn esperjenzi bħal dawn. Minnaħa huwa minnu illi jagħmel aħna nagħmlu sewwa li nitkellmu dwar il-fenomenu. Tajjeb li konna wkoll jum internazzjonali għaliex il-fenomenu jrid jintemm. Ir-realtà hija illi mara minn tlieta għaddiet minn forma ta' violenza u kull 10 minuti membru ta' familja
sieħba tispiċċa wkoll maqtula. Ħafna minn din il-vjolenza bekk qed isseħħ f'unità domestika. Ir-realtà hija wkoll li f'xi pajjiżi hemm vjolenza anki pubblika fil-konfront tan-nisa. Mhux aċċettabbli li dawn in-nisa ma jistgħux jiddeċiedu għal rajhom u li ma jistgħux jitilqu mill-pajjiżi fejn jinsabu. In-nisa qalbina illi għażlu li jitkellmu fuq din il-vjolenza hija xi ħaġa li għandna nappoġġjaw. Il-vjolenza hija inaċċettabbli. Il-kollega Lopez Aguilar. Grazzi, President Kummissarju Dalli. Kullimkien fl-Ewropa diskriminazzjoni fuq il-bażi tal-ġeneru hija xi ħaġa li hija projbita anki skont il-Karta tad Drittijiet tal-Bnedmin, però mbagħad għandna wkoll id-diskriminazzjoni li teżisti fil-konfront tan-nisa u forum atroċi ta' vjolenza fil-konfront tan-nisa. Kull 10 minuti mara titlef ħajjita, tinqatel mill-sieħeb tagħha. Il-Parlament issielet biex ikonna dik id-direttiva li għandna issa fil-ġlieda kontra vjolenza fil-konfront tan-nisa u jridu naraw li l-Stati membri kollha ikunu qegħdin josservaw dik id-direttiva, però mbagħad għandna problema fir-rigward ta' reat tal-istupru. Għaliex għandna din il-kwistjoni fl-Ewropa tal-kunsens. Din wara kollox hija kwistjoni ta' drittijiet tal-bnedmin. L-Onorevoli Frigu. Chers collègues. Eżis kollegi, ftit ilu f'Xarla Champagne, mara sofriet aggressjoni mill-imsieħeb tagħha. Dan sfortunatament isef ħafna pajjiżi u ħafna jalqu għajnejhom għal dak li qed iseħħ fil-villaġġi tagħhom fil-postijiet fejn jgħixu. Persuni, nisa li ikollhom ibidlu x'jilbsu biex ma jiġux attakkati, per eżempju fuq il-trasport pubbliku, nisa fil-familji musulmani li wasal iż-żmien li l-Unjoni Ewropea turi aktar interess fin-nisa li hemm fis-soċjetà. Din hija inġustizzja li ma nistgħux naċċettawha aktar, għalhekk aġixxu issa llum qabel għada. Vás poprosím kolegu Barnu. Grazzi, u issa l-Onorevoli Barna. Grazzi, Sur President, se naqleb għal lingwa rumena. Id-dibattitu tal-lum huwa importanti ferm. Diffiċli għalija bekk nfisser dak li nixtieq ngħid. Għandna l-istatistika dwar din il-vjolenza u jiena għażilt ċifra partikolari. Din is-sena f'Lulju, ġifieri f'ġimagħtejn biss, 6,843 mara ċemplu l-hotline għal vjolenza fil-konfront tan-nisa u 57 biss imbagħad marru għand il-pulizija wara dik is-sejħa. Dan huwa l-akbar xkiel għan-nisa li rridu nelbu. Jiġifieri l-vjolenza tkun kif tkun, dan il-fenomenu irid jintemma l-kollox darba l-dejjem fis-soċjetà tagħna. Jiena nammira l-Elena Fasconi fil-elezzjonijiet presidenzjali tar-Rumanija. Il-kampanja li hija kellha taffaċċa kien wieħed ukoll illi kien indirizzat partikolarment leha għaliex kienet mara.
Grazzi. L-Onorevoli Marciulacis Valczak. Sinjuri, kollegi, il-Jum Internazzjonali għall-eliminazzjoni tal-vjolenza fil-konfront tan-nisa huwa jum li għandna nosservaw, però rridu wkoll naħsbu fin-nisa. Nisa li għadhom żgħar, nisa żgħażagħ illi għaddew minn dan it-tip ta' diskriminazzjoni li jiffaċċjaw vjolenza fl-isport. Fit-toroq, anke fl-isport, hemm sitwazzjoni fejn hemm il-vjolenza sesswali. Vjolenza li hija preżenti fid-dinja tal-isport, xi ħaġa li ma nistgħux ninjorawha. Mhux każ iżolat dan, u jekk ikollna allura regoli fl-Ewropa u fl-istati membri, dana jista' jgħinna biex nieħdu azzjoni biex ukoll naraw li jkollna l-prevenzjoni tal-vjolenza fil-konfront tan-nisa anki fid-dinja tal-isport. Biex naċċertaw li kull atleta mara tħossha protetta matul il-kompetizzjonijiet. U allura irid ikollna mekkaniżmi ta' protezzjoni, miżuri edukattivi wkoll, taħriġ. Biex inwasslu għal dan il-għan. U bekk, nitlobkom il-koll u nitlob ukoll il-Kummissjoni sabiex ikonna soluzzjonijiet biex intemmu il-vjolenza. L-Onorevoli Rachenieu, f'Bordeaux, fi Franza, kien hemm żagħżugħa illi wkoll ġiet attakkata waqt li kienet qed tiġri barra. Kienet persuna mill-Kamerun ta' 23 sena illi attakka lil din iż-żagħżugħa. Wara mara oħra marret għand il-pulizija u akkużat l-istess persuna illi iffastidja. Jiġifieri li inti toħroġ tiġri li taqbad il-karozza tal-linja li tmur tixrob mal-ħbieb, dawn huma attivitajiet illi fihom in-nisa mbagħad jispiċċaw qed jiġu attakkati. U dana minħabba politika irresponsabbli illi niftħu il-frontieri tagħna. U allura kemm se nħallu lin-nisa esposti għal dawn l-attakki? Wasal il-waqt issa li nieħdu azzjoni. U ma nħallux irġiel li ma jirrispettawx in-nisa jitlu f'pajjiżna. Arire Goita Martinez. Grazzi, President. Illum il-25 ta' Novembru rrid ngħid li l-lemmin estrem qegħdin jibgħatu messaġġi intollerabbli illi jattakkaw il persuni f'kull saf tas-soċjetà. Ftit minuti ilu rajna issa kif ġie mqabbel benesseri tan-nisa ma' dak tal-annimali. Dan il-Parlament is-sena approva l-ewwel direttiva Ewropea illi stabbilixxa limiti, pereżempju fuq il-mutilazzjoni ġenitali tan-nisa u fastidju, eccetera. Hemm bżonn li nagħmlu progress fuq din is-sitwazzjoni tal-ugwaljanza bejn in-nisa u l-irġiel. Ma nistgħux inħallu li dawn il-messaġġi jisimgħuhom uliedna u lanqas illi idaħħlulhom dubji f'moħħhom. Irridu niġġieldu kontra l-mibeda bl-ugwaljanza bi preżenza fil-pjattaformi diġitali, nisqu fuq id-drittijiet tal-bniedem, ma rridu nħolqu soċjetà li ma tittollerax l-abbuż u l-vjolenza kontra n-nisa. Teraz poprosím kolegyňu Dorety. Nech sa páči. Thanks, Chair. Today we have to confront. Grazzi, President. Illum irridu ngħidu l-verità li l-vjolenza kontra n-nisa żdiedet u ma tirrispetta il-frontieri klassi waqqas ir-razza.
in-nisa huma maqtula sempliċement għaliex huma nisa. Din mhix biss problema tan-nisa, hija kriżi ta' drittijiet tal-bniedem. Bħala mara Irlandiża mhux suppost nafu l-Jessica Bowles, Natasha O'Brien u Nikita Hand u dawk in-nisa Irlandiżi illi talbu l-ġustizzja mill-qrati wara li faċċaw vjolenza ta' xi tip jew ieħor u aħna rajnihom b'solidarjetà meta ġew imkaxkra permezz ta' sistema krudili u degradanti iġġudikati mill-opinjoni pubblika u għalhekk iridu nieħdu azzjoni. Il-gvernijiet iridu jagħtu iktar lok għal prevenzjoni li jġildu kontra l-faqar, il-misoġenija, iridu jitalmu il-rispett u il-bżon ta' definizzjoni ta' konsens u għanna bżon ta' liġijiet iktar b'saħħithom għaliex wis iċ-ċirkostanzi jippermettu lill-irġiel jiżgiċċaw mill-liġi. Rridu natu appoġġ lil sopravviventi. Dawn mhumiex, dan huwa verament bżonn urġenti. Signora Lakos. Onorevoli kollegi, ħanurikom sinjal bidejja għalfejn huwa importanti. F'Awwissu fl-Ungerija kien hemm avveniment biex nuru kif sempliċi ġest bit jista' isalva ħajja mara talbet lajnuna minant sit ta' ħanut permezz ta' sinjal bideja. Il-sit tal-ħanut femu is-sinjal u talab lajnuna. Il-mara talbet għall-ajut fil-waqt li l-persuna li kienet qiegħda tiffastidja kienet preżenti u kien hemm mbagħad lajnuna min-naħa tal-pulizija wara li din issejħet mill-sit tal-ħanut. Dana juri biċċar illi il-prevenzjoni hija essenzjali u l-edukazzjoni wkoll. Hemm regolament il-ġodda tal-Unjoni Ewropea tal-2024 li jitolbu għal kastigi iktar ħorox għal dawk li wettqu fastidju online u offline kontra in-nisa. Hemm bżonn ta' imħabba u sikurezza lin-nisa u għan-nisa fid-djarhom ukoll. Grazzi ħafna. Issa ngħaddu għal Catch the Eye. Is-Sur Hojsik qal li mhux kulħadd jista' jieħu sem u kellu jażel bejn dawk li talbu il-kelma. Nibdew bil-kollega Bernjak. Mbagħad il-kollega Mike biex tkun preparata. Illum qegħdin infakru l-Jum Internazzjonali kontra il-vjolenza tan-nisa. Rajna ir-realtà kexkxek illi jgħixu fiha ħafna nisa anki fl-Unjoni Ewropea. Marra waħda minn tlieta esperjenzat il-vjolenza fiżika jew psikoloġika. Ħafna nisa illi qalu illi esperjenzaw xi tip ta' vjolenza f'ħajjithom u danna juri wkoll kemm hemm ostakoli fl-isforzi illi jsiru biex tinħolloq kuxjenza dwar dawn ir-realtajiet anki fil-familji stess. L-Unjoni Ewropea permezz tal-adozzjoni ta' direttiva dwar il-ġrieda kontra il-vjolenza fuq in-nisa pereżempju ħadet passi, imma bżonn li dawn l-istrumenti jiġu applikati kif imess. Hemm bżonn ukoll ta' li tingħata għajnuna lil vittmi. Din il-sitwazzjoni titlob azzjoni urġenti min-naħa tagħna. Grazzi. Signora Maj u Signora Tunkanen waraja. Nu doet u het. Dank u wel. Dank u wel. Sorry, dank u wel, voorzitter. Grazie ħafna, President. Mux kull mara taf mara oħra illi batet minn xi tip ta' violenza. Waħda minn kull 3 nisa fl-Ewropa hija vittma tal-violenza fiżika jew sesswali. Imma
Mara waħda minn kull 8 biss jirrapportaw dawn l-affarijiet għaliex dana juri kif aħna fis-soċjetà nittrattaw il-vjolenza kontra n-nisa. Nistaqsuhom jekk għalux le għalfejn ma marrux id-dar qabel, nistaqsuhom jekk kienu xuma qegħdin jitolbu li wassalhom x'imkien xi ħadd. Ġifieri r-responsabilità taqal fuq il-vittma mhux fuq min jagħmel ir-rejat. Aħna rridu nieħdu azzjoni, rridu nisimgħu n-nisa u l-bniet li qegħdin ibatu minħabba l-vjolenza u niżguraw li l-leġiżlazzjoni tagħna turi illi iva tfisser iva. U għal dawk l-organizzazzjonijiet li jgħinu jappoġġaw lin-nisa aħna rridu nkomplu nappoġġaw lilhom biex niżguraw li nkunu nistgħu nsemmaw leħinna biex waqfu darba l dejjem il-vjolenza kontra n-nisa. Il-kollega Tinkanen u wara Miranda Path. Signora Tinkanen. Give the mic, please. Yes. Thank you. Arvoisa puhemies, kun puhumme naisiin kohdistuvasta väkivallasta, on äärimmäisen tärkeää tunnistaa. Meta nitkellmu dwar il-vjolenza kontra n-nisa huwa importanti illi nirrikonoxxu fejn qed issir din il-vjolenza. Alla volja fl-Ewropa rridu nagħmlu iktar biex niġġieldu kontra l-vjolenza fuq in-nisa. Pero m'għandniex ninsew illi barra mill-Ewropa daw l-affarijiet jiġru wkoll u lanqas m'għandna ninsew illi l-leħen tan-nisa irrid jinstema'. Hemm migranti illi jiġu fl-Ewropa u jista' jkun illi fil-futur aħna ma nibqgħux dan ir-rifuġju sikur għan-nisa. Għalhekk irridu ngħidu le għall-Islamizzazzjoni tal-Ewropa. Grazzi ħafna, is-Sinjura Miranda Path. Waraja Sinjura Bera. Jiena nagħti il-kelma lill-ewwel persuna u t-tieni persuna ta' waraja biex tkun lesta biex titkellem fil-pront. Il-mikrofonu mhux jaħdem. 86, please. Now it's working. Now it's on. Mikrofon qed jaħdem, Sinjura. Grazzi ħafna, Sinjura President. Il-vjolenza sessista teżisti fit-toro, fl-uffiċċji, fl-iskejjel, fid-djar tagħna, fl-istampa u anki fil-politika. Din it-tip ta' vjolenza rridu niġġielduha bil-liġijiet, bil-miżuri, riżorsi u anki permezz tal-edukazzjoni. Illum il-25 ta' Novembru huwa il-jum fejn suppost nagħmlu minn kollox biex neliminaw l-vjolenza kontra n-nisa. Intom tal-lemmin tattakkaw lin-nisa. Din hija mibeda illi tmur kontra drittijiet kollha tagħna bħala nisa. Intom tiddefendu l-patriarkija anke hawnhekk f'dan il-Parlament. Għandkom għalfejn tistħu wara in-nisa kollha li nqatlu fl-Ewropa. Din il-vjolenza sessista qiegħda toqtol. Illum jiena nappoġġa d-dimostrazzjonijiet kollha f'pajjiżi f'Galizja u fl-Ewropa kollha fejn in-nies kullimkien qegħdin jitkellmu kontra l-vjolenza sessista. Grazzi ħafna. Jien ukoll kelli nistenna sakemm xellu l-mikrofonu tajt il-President issa kollega Olivera u wara il-kollega Zipa. Il-ġlieda għal ħajja ħilsa mill-isfruttament u l-inugwaljanza hija ġlieda li l-għaddejja kamila teżisti l-umanità, imma it-taqbida drittijiet tan-nisa hija aktar reċenti f'ħafna każijiet anki illum
ma jkunx hemm konsegwenzi tanġibbli u n-nisa mhumiex qed jiġu mejjuna. L-vjolenza domestika hija flagell, prostituzzjoni, vjolenza sesswali, diskriminazzjoni, attakki fuq il-postijiet tax-xogħol, fastidju, surijiet ta' drittijiet sesswali u riproduttivi. Hemm ħafna forum ta' vjolenza kontra n-nisa li narawhom ta' kuljum. Dawk huma n-nisa li batu l-iktar f'soċjetà fejn in-nisa fejn il-persuni ma jitħallewx jilħu l-potenzjal sħiħ tagħhom. Aħna rridu niżguraw li jkun hemm ugwaljanza fil-post ta' xogħol, fil-familji, fis-soċjetà. L-vjolenza kontra n-nisa titlob politiki u azzjoni. It-tnejn huma meħtieġa b'urġenza. Il-ġlieda għal drittijiet tan-nisa hija ġlieda għad-demokrazija. Grazzi ħafna. Il-kollega Zipa u wara il-kollega Kobrek. Eżis umani bħali kull qatt ta' vjolenza kontra n-nisa tisir ilhom biċċa mill-unuru mid-dinjità tagħhom. Dawn in-nisa ma jitqisux bħala bnedmin imma bħala oġġetti taħt il-kontroll ta' missier, raġel jew xi tziju. Sar reċentement ma kienx hemm leġiżlazzjoni biex li tħares il-nisa, imma fl-2001 l-Italja bidlet dawn l-affarijiet fl-Italja, fil-Ġermanja fl-2002 u fil-Polonja fl-2005. Jiena naf kemm jisiru attakki 30% tan-nisa madwar id-dinja huma vittmi ta' vjolenza minħabba s-sieħeb tagħhom. Jiena qatt ma kont violenti kontra xi nisa, imma nistħi ngħid ukoll illi jien ukoll kien hemm xi limiti illi bisthom. Minna u sena oħra nittamaw illi s-sitwazzjoni tkun tjiebet u jkun hemm ħafna inqas violenza kontra n-nisa. Il-kollega Capri u wara Sinjura Grappini hemm ħafna violenza li qed issir kontra n-nisa. Wara l-istatistika hemm ommijiet, hemm tfal, nisa u aħwa. In-nisa għandhom dritt li jkunu rispettati li jħossuhom sikuri anke fi djarhom. Infakkar ix-xogħol li għamlet ex-MEP Frances Fitzgerald. It-tmexxija tagħhom u d-dedikazzjoni tagħhom kienet strumentali biex navvanzaw fil-ġlieda kontra l-vjolenza kontra n-nisa fl-Irlanda u fl-Ewropa. Infaħħar organizzazzjonijiet bħal Mead, Women's Refuge u oħrajn li jagħtu appoġġ importanti lil dawk li għandhom bżonn. Imma ma nistgħux nieqfu għad baqa' ħafna xi jsir, iridu nkomplu niġġieldu għal dawk li leħinhom għadu ma nstemax. Minn hawn 5 snin oħra nittama li nkunu nistgħu nħarsu lura u naraw kemm għamilna progress u xi darba nkunu nistgħu ngħidu li l-Ewropa hija wieħed mill-ewwel kontinenti fid-dinja li rnexxielha teradika l-vjolenza kontra n-nisa. Grazzi ħafna, is-Sinjura Grappini. Signora President, Kummissarju u kollegi, dan huwa jum importanti, il-jum internazzjonali għal ġlieda kontra il-vjolenza kontra n-nisa. Imma din hija xi ħaġa li nfakruha kull sena. F'pajjiżi għandna ħafna organizzazzjonijiet non-governattivi u anke f'pajjiżi oħrajn qegħdin jaħdmu fuq din il-problema. M'għandna bżonn iktar minn ċifri u statistika, għandna bżonn miżuri. Ħansemmi 3 minnhom. Għandna bżonn ta' pakkett li jkun jinkludi l-edukazzjoni sabiex niġġieldu kontra l-vjolenza fl-iskejjel fl-istati membri kollha għaliex aħna nitkellmu dwar il-libertà tal-moviment u mbagħad hemm bżonn li lannokaw il-flus għal rifuġi għaliex nisa li huma vittmi tal-vjolenza domestika ma jafux fejn jaqbdu jmorru. Mod partikolari fl-istati membri li huma iktar ġodda m'hemmx biżżejjed rifuġi, shelters. U n-nisa għalhekk imbagħad m'għandhomx il-kuraġġ li jirrapportaw il-vjolenza li tkun qed issir kontra tagħhom imbagħad il-kastigi u l-kundanni mill-qrati huma baxxi ħafna, dajfin ħafna, u mbagħad dawk li jwettqu dan ir-reati jirnexxilhom illi joħorġu anke minn taħt il-ġustizzja u għaldaqstant il-vittmi jerġgħu jkunu esposti għal aktar vjolenza. Issa nagħti il-kelma lill-Kummissarju Dalli.
Ergebnisse des Gipfeltreffens der Staats- und Regierungschefs der G20. Und wenn Sie soweit sind, erhält als erstes das Wort. Issa għanna Sur Vice President Skinas. Grazzi ħafna, Signora President. Jiena l-ewwel membru tal-Kommissjoni Ewropea li qed nitkellem illum fuq dan il-jum u kull jum ħalli intenni il-pożizzjoni tagħna kontra l-vjolenza fuq in-nisa. Aħna impenjati illi din neradikawa l-istereotipi għabbażi tal-ġeneru u l-vjolenza kontra n-nisa sfortunatament għadhom realtà komuni ħafna. Id-drittijiet tan-nisa ifissru drittijiet tal-bniedem u din hija l-essenza tas-soċjetajiet u tad-demokraziji tagħna. Waħda mill-pilastri ewlenin tal-mod tal-ħajja tagħna fl-Ewropa. U issa ħa naddi għas suġġett ta' dan id-dibattitu jiġifieri il-summit tal-G20. Palma tafu il-President von der Leyen u Michel li rappresentaw l-Unjoni Ewropea, il-President Lula saħa b'mod partikolari fuq il-ġlieda kontra l-inugwaljanzi waqt il-presidenza tiegħu. U dan ukoll kien rifless fil-tnedija uffiċjali tal-Alleanza Globali kontra il-faqar u l-ġuħ. L-Unjoni Ewropea flimkien ma' 82 pajjiż u organizzazzjoni gburija sieħbet f'din l-alleanza bħala membru fondatur. Bilan illi innaqsu l-ingwaljanzi globali l-mexxejja tal-G20 qablu wkoll illi jikkooperaw biex jiżguraw illi l-intaxxar ta' persuni sinjuruni issir realtà imma dan skont il-prinċipju u r-rispett tas sovranità tat-taxxa fl-istati membri kollha. Il-President saħaq fuq l-impentana bħala Unjoni Ewropea biex nagħmlu l-ġlieda kontra il-faqar priorità. U dana kien rifless fl-ewwel strateġija li qatt eżistiet kontra l-faqar. Imma rrid infakkarkom u permezz tagħkom li l-Unjoni Ewropea u l-Istati membri tagħha għadhom l-ikbar donaturi tal-għajnuna għall-iżvilupp fid-dinja u nikkontribwixxu kollettivament bejn 9.59 biljun ta' euro is-sena l-oħra biss. Mbagħad is-summit iddiskutew ukoll it-tibdil fil-klima u tranzizzjoni enerġetika. Flimkien ma' oħrajn l-Unjoni Ewropea ridet tibgħat sinjal ċar dwar l-ambizzjoni msaħħa tagħna għal negozjati tal-COP29 inkluż tranzizzjoni l-bot mill-karburanti fossili u impenn għat tnaqqis tal-emissjonijiet. Imma sfortunatament dana marna xinnix namluħ. Minn flok il-mexxejja tal-G20 tennew l-impenn tagħhom għal riżultat tal-Global Stocktake tal-COP28 tas sena li għaddiet u tal-COP30 tas sena d-dieħla. U qed jittamaw li jkun hemm riżultat iktar ambizzjuż. Suġġett ieħor l-ugwaljanza bejn il-ġeneri, imma hemmhekk ukoll inqalgħu il-polemiki. Diskussjonijiet simili inqalgħu waqt il-laqa parlamentari ta' ftit ġimgħat ilu bħall-Unjoni Ewropea aħna impenjati bisħieħ li nippromuovu l-ugwaljanza bejn il-sessi u l-abilitazzjoni tan-nisa. Suġġett ieħor importanti li ddiskutejna fi Brażil kienet ir-riforma tal-governanza globali. Is-sejħa għall-azzjoni li ġiet adottata f'Settembru kienet wieħed mill-riżultati tanġibbli li ħarġu minn din il-laqa. Il-mexxejja approvaw din il-roadmap għal riforma tal-Banek Multinazzjonali għall-Iżvilupp u ħeġġu lil Fond Monetarju Internazzjonali biex jgħinu lil pajjiżi vulnerabbli illi qegħdin jiffaċċaw kriżijiet ta' likwidità. Onorevoli membri, bħalma tistgħu timmaġinaw il-sitwazzjoni ġeopolitika u s-sitwazzjoni tant diffiċli
kienet bħala sħaba fuq il-laqgħa tal-G20 għal darb'oħra meta imqabbla ma' żewġ summits preċedenti l-eskalazzjoni fil-Lvant Nofsani bidlet id-dinamika. U għalhekk id-dikjarazzjoni tal-mexxejja tkopri l-ewwel prinċipji ġenerali u mbagħad paragrafu separat fuq il-Lvant Nofsani u l-Ukrajina permezz tal-Dekjarazzjoni ta' New Delhi u anki l-lingwaġġ ukoll tal-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Uniti. Aħna bħala Unjoni Ewropea konna nippreferu li ikonna lingwaġġ iktar ambizzjuż dwar l-Ukrajna. Il-lingwaġġ fih punti ewlenin bħal pereżempju rispett tal-Karta tal-Drittijiet tal-Bniedem u il-President ikkundanna l-involviment tal-Korea ta' fuq fil-gwerra fl-Ukrajina u dwar il-Gaza il-President von der Leyen talbet għal waqfin mill-ġlied u rilax immedjat tal-ostaġġi u illi il-poplu Palestinjan ma jkomplix ibati. Kif ukoll għal soluzzjoni sa' dawk stati. Għalhekk għandna riżultat imħallat li forsi tistgħu tifhmu illi mill-preżenza tar-Russja u d-dinamika ġeopolitika f'dan il-grupp dan l-aktar li stajna niksbu. Grazzi. Grazzi ħafna, Vice President. Issa naddu għal mexxejja tal-gruppi għal PPE is-Sinjura Pereira. Eżis kollegi. F'din is-sena 773 miljun persuna li m'għandhomx biżejjed ikel. U ħafna nies m'għandhomx biżejjed ilma. F'din id-dinja 3 biljun persuna u nofs m'għandhomx aċċess għal kundizzjonijiet sanitarji bażiċi. Il-futur tagħna jinsab f'din id-dinja li għandna. Jekk inħarsu lejn il-G20 u lejn il-COP29 naraw biżgħat dwar it-tmiem tal-multilateralizmu imma dawn biżgħat esaġerati. L-enfasi fuq l-iżvilupp sostenibbli, tranzizzjoni enerġetika u azzjoni klimatika kollha jixdu illi minkejja l-fatt li għaddejn minn żmien ġeopolitiku diffiċli madankollu nistgħu ninaqdu. Il-mexxejja globali huma mħassbin dwar kwistjonijiet globali. It-Task Force għal azzjoni klimatika u għat-tmiem tal-ġuħ dinji juruna illi għandna bżonn niġġieldu kontra tibdil klimatiku flimkien kontra il-ġuħ. Dawn l-inizjattivi juru li aħna nistgħu ninaqdu u aħna għandna niffokaw fuq il-futur tagħna. Aħna bħala mexxejja politiċi għandna morru lil mid-deċiżjonijiet, irridu nippromovu id-dialogu, nisimgħu ix-xjenzati, il-komunitajiet u ninvolvu lil kulħadd. Aħna bħala mexxejja politiċi għandna responsabilità, irridu niżguraw li ħadd ma jitħalla lura. Bħala mexxejja politiċi rridu naħdmu flimkien biex insolvu l-problemi li affaċċjaw in-nies. Irridu naġnu l-kooperazzjoni mal-ambizzjoni u bekk l-aspirazzjonijiet jissarfu f'realtà u bekk niżguraw illi aħna nkunu ta' suċċess għal ġenerazzjonijiet tal-futur għax il-futur huwa għalina l-koll. Grazzi ħafna. Grazzi għall-SND is-Sinjura Van Bremt. Dankeschön. Thank you very much, Mr. Commissioner. Grazzi ħafna, Kommissarju. Qed ngħixu f'dinja ta' Trump, Putin u Xi Jinping. U kellna għażla ċara frio. Jew naħdmu flimkien għal dinja bbażata fuq ir-regoli, dinja aktar ġusta, jew li nħallu l-konflitti komplu jiffermentaw. Għall-SND it-tweġiba ċarissima. Għandna bżonn komunità bbażata fuq ir-regoli biex niġġieldu kontra l-ugwaljanzi globali u tibdil fil-klima u żieda fl-aggressjoni. Din ir-raġuni għaliex it-taxxa kontra l-biljonarji hija tant importanti. Importanti minn qabel wasal waqt li s-sinjuruni jagħtu semhom. Nistgħu bekk ninvestu f'akkomodazzjoni kura tas-saħħa għal kulħadd madwar id-dinja. Kollegi,
Għatem ħafna x'namlu. Illum 70% tal-miri previsti għaddejjin sew hemm uħud li għad trid ħafna għad isir progress fuqhom. Dan juri li l-Unjoni Ewropea tittaġixxi aktar biex nilħqu l-għanijiet tagħna sal-2030. Nixtieq nkun ċara, iż-żmien tad-dubju waqaf, irid nkunu deċiżivi u kif qed inti kummissarju kellna dikjarazzjoni li stajna niksbu, imma dan kien biss paroli, aħna rridu naġixxu, rridu nintaxxaw b'mod xieraq niġġieldu kontra il-tibdil klimatiku u nagħmlu d-dinja aktar ġusta l kulħadd. Grazzi. Grazzi ħafna. Għal patriotti Sinjur Leonardelli. Grazzi, l-eżitu tas-summit tal-G20 li seħ fi Brazil juri kemm kien hemm nuqqas ta' impenn minnaħa tal-mexxejja Ewropej biex naslu għal ftehim ta' kummerċ ħieles bil-Unjoni Ewropea u l-pajjiżi tal-Mercosur. Irridu naċċettaw li nħarsu lej ir-realtà tal-problemi li qed naffaċċaw fl-Ewropa li dejjem qed nippruvaw nitfgħu il-problema barra il-bib. Imma din hija sitwazzjoni verament ta' dispjaċir fl-Ewropa, hemm ċertu ċiniżmu wkoll li qed iwaqfuna milli naħslu għal dawn il-ftehimiet li madankollu dejjem ġew appoġġjati. Smajna lil Emmanuel Macron missu jistħi. Diġà qed innegozjaw biex ma xorta waħda naslu għal rifjut tal dan il-ftehim mal-Mercosur. Jekk dan il-ftehim kummerċali jiġi ratifikat, il-settur tal-bidja fi Franza u fl-Ewropa mhux se tkun tista' tkampa. Se naraw żieda fl-antibiotiċi, prodotti agrikoli li se jiġu imbabsa. Ħadd mu qed jifhem x'inhuma l-intenzjonijiet tal-Unjoni Ewropea fejn tidħol il-bidja. Minħabba l-kompetizzjoni li hemm mal-ċina, per esempio, pajjiżi oħrajn li mhux qed jirrispettaw il-kondizzjonijiet tax-xogħol u d-drittijiet tal-bniedem, qed naraw illi qed ikun hemm problema oħra. U aħna bħala Rassemblement Nazzjonal fi Franza dejjem se nkunu fuq inħat tal-bdiewa. Vielen Dank. Nächster Redner ist für die EKR. Grazzi ħafna għal konservativi u reformisti, Sinjur Kavedania. Grazie Presidente. La Presidenza. Grazzi ħafna, President. Matul il-Presidenza tal-G20 f'Rio de Janeiro, għatna kwistjonijiet importanti ħafna għalina bħala Taljani u bħala konservattivi. Hemm ħafna affarijiet ċari li rriżultaw, pereżempju il-ġlieda kontra l-faqar u l-ġuħ, il-governanza globali, tranzizzjoni ekoloġika u enerġetika. Saru sforzi mill-Gvern ta' Meloni fl-Italja. Isna is-sitwazzjoni x'kienet biex niġġieldu kontra l-ġuħ u kellna rwol importanti mhux biss fl-Italja iżda madwar id-dinja. Għandna bżonn implementaw sistema sostenibbli għall-ikel u fl-aħħar fir-rigward ta' tranzizzjoni enerġetika aħna kontra l-approċċ ambjentalist illi jixtieq tranzizzjoni li ma tqis il-konsegwenzi għan-negozji u l-familji. Aħna rridu nesploraw possibilitajiet nukleari, il-fissjoni nukleari kif ukoll il-ħruq tal-karburanti fossili. Naturalment dawn affarijiet li ġant qalu illi jserħu moħħ tax-xellu kemm aħna rridu nqisu x'inhu importanti għan-negozji u għall-familji. Għar-Renew issa is-Sinjur Andrews. Grazzi, President, Kummissarju, kollegi. Id-dikjarazzjoni tas-summit tal-G20 kienet sorpriża, kellna alleanza kontra l-ġuħ din il-qawwa bih ġarna. L-implementazzjoni tal-għanji ta' żvilupp sostenibbli u impenn kontra tmiem il-ġuħ u l-faqar. Din kienet ta' sorpriża għalija. U bekk bdejt nistaqsi bejn u bejn ruħi kemm ikunu komdi l-istati membri illi jimpenjaw ruħhom għal dawn il-mezzi ta' għajnuna. Ma nix ninsew illi l-istati membri qegħdin inaqsu il-budgets għall-għajnuna b'mod radikali u qegħdin
jiffukaw aktar fuq il-ġestjoni tal-migrazzjoni. Allura, in-nofsinhar globali għaliex iddedika ruħu lejn dawn l-anijiet. Dan mhux għax jixtiequ aktar aċċess għal materja prima, mhux għax jixtiequ jindirizzaw l-ruq tal-migrazzjoni, jagħmlu dan għaliex hija l-ħaġa xierqa. Iva, ħaġa tal-waħx illi 700 miljun persuna raqdu bil-ġuħ is-sena l-għaddiet. Allura, nittama illi aħna bħala Stati membri nieħdu nota ta' din id-dikjarazzjoni illi saret. Grazzi ħafna. Issa Sinjura Tussa għal-Grupp tal-Ħodor. Chers collègues, la pauvreté. Eżis kollegi, il-faqar hija għażla politika li nirradikawha wkoll. Allura ejja nagħmlu tal-immod illi kollna għażla li l-Unjoni Ewropea tippreferi l-umanità u mhux li nħossuna ħatja. Qed naraw li fid-dinja hemm ħafna faqar, hemm nuqqas ta' aċċess għal għajnuna medika. Imma qed naraw li l-Ewropa hija milquta wkoll hemm 23% li huma f'riskju ta' faqar u ta' esklużjoni soċjali dan jiġifieri 118 miljun ċittadin Ewropew. Hemm ħafna li huma vittmi ta' vjolenza istituzzjonali multipla u din fuq skala dinjija. Minkejja s-sofferenza li qed taffaċċja s-soċjetà, aħna irridu niġġieldu sur kommissarju, irridu nagħmluha priorità din il-ġlida kontra faqar. Ma stan għadu ma sarx issa hemm il-biljonarji li qed ikomplu jimlew il-bwiet tagħhom u mbagħad fil-waqt il-kumplament tal-umanità qed tmur lura. U barra minn hekk dawk li iktar huma onja huma dawk li iktar qed inirġsu l-ambjent. Irridu ikollna taxxa armonizzata għal l-iktar sinjuri. Hija insopportabbli dis-sitwazzjoni, ġifieri sur Kummissarju, irridu nimplementawha din, ġifieri nintaxxaw lis-sinjuruni di għandna neċessità biex nkun nistgħu nilqgħu għal talbiet li għandna, imma hija xi ħaġa imperattiva għall-umanità, għad-demokrazija, għall-ambjent u għall-kumplament. Für die Fraktion der Linken. Grazzi ħafna. Għal-grupp ta' Xelluk, is-Sur Tridiko. President, kollegi, it-teknoloġija trasformat is-sitwazzjoni globali għal kollox. Il-kondizzjoni tfissuq ukoll inbidlu. L-inugwaljanzi barra minn hekk kull ma jmur komplew jiżdiedu. Il-konċentrazzjoni tal-poteri wkoll inbidlet. Dawn kollha huma bidliet strutturali. U xi riżulta minn dan kollu? Sitwazzjoni ġdida li teħtieġ normi ġodda, regolamenti ġodda. Id-dikjarazzjoni tal-G20 hija pass importanti l-qoddim f'rigward tat-taxxa. F'rigward tas-sovranità tat-taxxa sar ħafna. Illum aktar minn qatt qabel għandna bżonn sistema tat-taxxa multilaterali b'saħħitha li twieġeb is-sitwazzjoni tal-lum il-ġurnata. Pereżempju, is-sitwazzjoni teknoloġika. Irridu naraw x'qed isir biex naġġustaw ruħna, irridu nużaw ir-riżorsi b'mod effettiv. Rridu naffaċċaw it-tibdil klimatiku u l-tranzizzjoni enerġetika. Il-laqgħa ta' sena d-dieħla tal-G20 fl-Afrika t'isfel se tkun importanti ħafna, se tkun importanti wkoll li l-Ewropa taqdi rwol kruċjali. L-Ewropa tkun fuq ta' quddiem fil-bidliet li jsiru l-innovazzjoni li għandha tiġi introdotta. Grazzi. Issa għal Nazzjonijiet Sovrani s-Sur Sell. L-Ewropa trid tgħallem id-dinja iżda ħadd ma jixtieq jisma' dak li tallemna fi Brasil iżda wkoll f'Baku. Imma iħobbu l-flus, pereżempju 150 miljun euro li ġew approvati għat tibdil fil-klima fl-Afrika, ma dan kol ħadd ma jrid jitkellem dwar dan. L-Etjopja u n-Niġerja jixtiequ aktar prosperità, imma s-Sinjura von der Leyen u s-CDU għandhom opinjoni differenti, jixtiequ enerġija mit-turbini, jixtiequ politiki li huma dannużi għal pajjiżi tagħna. Il-prezzijiet għoljien qegħdin iħarbtu in-negozji tagħna bħal Volkswagen pereżempju u l-familja qegħdin ibatu wkoll. Iżda mhux biss l-ekonomija qed tbati, in-natura qed tbati wkoll. F'Hessenel hemm pjan
li ta' attakk kontra l-foresti. Dan huwa suwiċidju ekonomiku, nixtiequ nsalvaw il-foresti l-kbar li għandna, maħna nippermettu l-irda tal-foresti li għandna f'pajjiżna. Din il-politika li għandna, is-sidju u l-ħodor dejjem jgħidu li l-Ġermanja għandha tkun xempju. Il-konferenzi madankollu qed juru li qed immexxu iżda ħadd mu qed isegwina u għalhekk nixtieq nara r-riżultati ta' Rio u ta' Baku. Qed naraw illi n-nies mhux qed jimxu wara dak is-suwiċidju tal-Ġermanja, għandna bżonn aktar nies bħal Elon Musk u inqas nies bħal Ursula von der Leyen, aktar lobija, inqas biża u aktar inqas burokrazija. Bekk nistgħu niksbu s-suċċess. Imma il-ħodor jridu npoġġhom f'posthom, jiġifieri fil-misbla tal-passat. Grazzi, issa bekk speċjalna b'rappreżentanti u ħankun aktar stretta bil-ħin. Issa is-sur Stier. Grazzi President, nixtieq qabel xejn nfaħħar lil Brażil għat-tmexxija tagħha bil-waqfien tal-Alleanza Globali kontra l-ġuħu l-faqar. Dan jindirizza l-ewwel u t-tieni SDGs, l-aktar SDGs urġenti, u dan ta' min nirrikonoxxuh. Madankollu jiddispjaċini nara li ma ġewx indirizzati kollha tal-faqar. Uħud ġew indirizzati bħal l-inugwaljanza, bħalma semma il-Kummissarju. Madankollu il-governanza tajba ma ġiekx indirizzata u bħala ex-rapporter għall aġenda tal-2030 aħna ridna ninkludu dan lan numru 16. Il-governanza ħażina twasal l-inugwaljanzi. U rajna din is-sitwazzjoni sfortunatament fil-viċinat, fil-Venezuela. Pajjiż li għandu ħafna żejt, iżda madankollu huwa fqir minħabba ġestjoni ħażina taħt ir-reġim ta' Nicolas Maduro. Għalfejn dan ma semmix? Għax ir-Russja u ċ-Ċina jappoġġaw lil Maduro, ma xtaqux illi jqajmu dan il-punt frio, imma jien naħseb li dan kien neċessarju. Bekk rajna l-ipokrezija ta' pajjiż li jgħid li jimpurtaħ mill-interessi taċ ċittadini tan-nofsinhar globali, imma fil-verità x'qed jiġri qed jappoġġaw dittatur li qed jigranfa mal-poter minkejja rrieda tan-nies. Naħseb illi misna ndirizzajna din il-ħaġa f'Venezuela. Grazzi ħafna, issa is-sur Benifej. Conclusioni del vertice G20 sono state deludenti. Un accordo. Il-konklużjonijiet tal-G20 kien hemm aspettattivi għoljin, iżda kien hemm ukoll qatt ta' disappunti. Madankollu xorta kien hemm tama. Pereżempju investiment klimatiku u investiment ta' tranzizzjoni klimatika. Kien hemm il-kwistjonijiet tal-Ukrajna tal-Lvant Nofsani wkoll li qamu. Kien hemm ukoll il-ħtieġa għal governanza u governanza tat-taxxa biex ikun hemm sistema multilaterali. Il-COP29 ukoll ma laħaqx l-aspettattivi li kellna. Fid-dawl ta' dan kollu, l-Unjoni Ewropea trid taġixxi u timpenja ruħha b'mod effettiv għat tranzizzjoni ekoloġika, għandha tuża r-riżorsi kollha a dispożizzjoni tagħha u tkun aktar influenti bil-mod kif taġixxi. Ma jistax ikun illi jkollna approċċ minimalistiku bħal pereżempju dak ta' Giorgia Meloni. Fi kliem ieħor, dawn in-nies mhumiex jimpenjaw ruhom biex jiraqal dawn il-kwistjonijiet kruċjali, kwistjonijiet tas-sopravivenza tagħna, tal-ġenerazzjonijiet futuri u tal-pjaneta tagħna. Din it-tmexxija għandna bżonna. Għandna bżonn noħolqu ftehimiet internazzjonali li bihom nistgħu nimxu l qudiem. Dan huwa kruċjali għall-futur u għandna naħdmu favur din id-direzzjoni. Grazzi, issa is-sur Kartheiser. Merci, Madame le Président. Grazie, Signora President. Il-dikjerazzjoni finali tal-G20 fir-Rio de Janeiro turi diminuzzjoni importanti li qed naraw fuq l-influenza tal-punent fuq l-affarijiet globali. Kien hemm
ċertu biċċiet pereżempju minn dikjerazzjoni pereżempju dawk dwar l-Ukrajna jew nkella dwar il-Levant Nofsani li juru li fost dawk il-pajjiżi rappreżentaw l-aktar partijiet importanti tal-ekonomija dinija l-Amerikani u l-oħrajn ma nistax naċċettawhom. Il-kontrast li hemm mal-summit reġenti li kien hemm jixed iktar fuq din is-sitwazzjoni. Il-G20 jidher illi jappartieni għal epoka oħra fejn hemm l-amministrazzjoni Amerikana u l-biċċa kbira tal-Istati Membri ma żlux li preferixxu il-gwerra diplomazija u li qed jaħdlu iktar marginalizzazzjoni. Jekk irridu ikollna iktar influenza fid-dinja, irridu nwaqfu il-gwerra billi negozjaw il-paċi. Grazzi. Dankeschön. Nächster Redner ist der Kollege Eroglu. Grazzi. Issa jmiss l-Onorevoli Eroglu. Grazzi ħafna, Sinjura President u Aziz Kommissarju. Dan huwa diskussjoni importanti ħafna dwar is-summit tal-G20 jiena smajt bir-reqqa l-kommenti tiegħek, Sur Kommissarju, konna napprezzaw li kieku kien dibattitu qabel ma mort hemmhekk qabel is-summit għaliex naħseb naqblu li 21% tan-nies fl-Unjoni Ewropea huma medda bil-faqar fis-27 stat membru u soluzzjoni Sur Kommissarju inti semmejt kienet li din kienet l-aħjar deċiżjoni biex nintaxxaw s-sinjuruni iktar u bekk nkunu nistgħu nindirizzaw il-faqar madwar dinja. Ma jiena naħseb li dan huwa approċċ żbaljat, hemm bżonn iktar edukazzjoni, hemm bżonn impjiegi addizzjonali ngħinu iktar lin-nies it-taxxi għoljien mhux se jwasslu għanqas faqar. Sur Kummissarju, grazzi. Schilling. Grazzi, issa jmiss l-Onorevoli Schilling. Zunächst, Sie, Kollege Sell, sind ein gutes Beispiel. L-ewwel net, nixtieq nagħtikom eżempju għalfejn huma n-nies tal-lemin estrem populisti li emminaw is-solidarjetà u qed jagħmlu daqstant ħsara lis-sostenibilità u kull sforz qed nagħmlu lejn is-sostenibilità u għalhekk qegħdin hawn lura anke fil-G20 u aħna ninsabu l-esti għal-ġustizzja għal dawk kollha li qed jippruvaw jagħmlu qlieħ minn fuq dar ħaddieħor. Grazzi tal-li tkellimt dwar il-kriżi klimatika, imma di l-problema sejra minn ħażin għall iva, il-kriżi klimatika hija kwestjoni soċjali tal-lum nafu li il-CO2 issa żdied b'10% u ma dawk l-iktar sinjuruni li iktar qed jagħmlu ħsara f'dan l-ambitu u kull minuta li tgħaddi qed inkomplu noħolqu iktar minn dawn l-emissjoni mbagħad l-ifqar biljun fid-dinja huma dawk li l-aktar qegħdin ibatu, dawn li nqasamlu ħsara huma l-aktar li qed ibatu mill-arar u mill-konsegwenzi ta' tibdil fil-klima u qed iħallsu l-konsegwenzi tagħha din issa. U rridu ngħinuhom, irridu nagħmluha ċara min huwa responsabbli u dawk li huma responsabbli jridu iħallsu hemm bżonn il-kooperazzjoni u mhux il-nibeda fuq dan il-qasam u nqogħdu nippuntaw subajna. Grazzi. Grazzi Semmes l-Onorevoli Saramo. Madam Chair. Grazzi Signor President. Jiena nixtieq nirringrazzja il-President Lula tal-Presidenza tiegħu u l-prioritajiet tiegħu. Verament hemm bżonn ta' sezzjoni effettiva ta' sinjoruni biex inkun nistgħu inħallsu għall-edukazzjoni kif imsemmija hawnhekk. Hemm bżonn miżuri biex nindirizzaw il-faqar, hemm bżonn waqfin mill-ġlied fil-Gaza, hemm bżonn nirriformaw il-Kunsill ta' Sigurtà ta' Nazzjonijiet Uniti. Dan huma l-affarijiet kollha li għandha bżonn id-denja mod disprat. L-Unjoni Ewropea u l-Punent qatt ma kienu kontra dan. Aħna qed naraw li hemm standards doppji fid-dinja. Meta aħna nappoġġaw il-ġenoċidju li hemm fil-Palestina, id-dinja taf li aħna qed nitolbu għal affarijiet mill-pajjiżi foqra li aħna mhux lesti nagħmluhom aqqas aħna stess. Hemm ukoll diżappunt kbir. L-appoġġ għall-Ukrajna jidher li qed imajna. U peress li qed ndumu biex nagħmlu l-qalba u qed nserħu fuq il-karburanti fossili, hemm ħafna pajjiżi bħal Bosnia u oħrajn li qed ibatu. Irridu umu fuq saqajna irridu naqdu mal-Brażil u mal-pajjiżi kollha li jixtiequ jibnu dinja aħjar. Grazzi. L-Onorevoli
President, il-summit tal-G20 seħ frio u dan urrina ħallina nsib naqa toma morra. Però kien hemm elementi pożittivi, kien hemm uħud li lanqas biss kellhom tama li ħajkun hemm xi ħaġa pożittiva minna di. Imma irridu naċċettaw il-fatt illi huwa iktar diffiċli naslu l-ftehimiet globali f'istituzzjonijiet li għaddejn minnhom, imma iktar minn qatt qabel għandna bżonn il-multilateralizmu. U jekk nistgħu nisoltu xi talimiet minna hija li l-Brażil għamel xi ħaġa, poġġa l-prioritajiet fuq l-aġenda u l-ewwel priorità kienet li niġġieldu l-faqar u l-inugwaljanzi u l-ġuħ. U dak kollu qed jiġri fil-waqt li aħna f'din l-awla qed immorru lura, qed irroddu lura l-arloġġ fuq l-impenji tagħna biex nindirizzaw il-tibdil fil-klima u l-prioritajiet l-oħrajn. Irridu nieqfu nġibu skużi u wara il-Baku u l-kop ma nistawx inkomplu naċċettaw l-skużi u nkomplu nimxu lura. Fil-kop li jmiss huwa il-moment ta' verità u l-Unjoni Ewropea għandha tilħaq il-dover tagħha hemmhekk. Grazzi, issa jmiss l-Onorevoli Gonzales. Cara Presidente, estimados colegas, estima-se. Grazzi, Sir President, kollegi. Madwar l-ewwel 1% tal-dinja, ġifieri 40% tal-popolazzjoni dinjija li huma l-aktar onja fid-dinja. Waqt is-summit tal-G20 rajna li hemm bżonn soluzzjonijiet komuni biex nindirizzaw problemi komuni. Irridu nuru bl-eżempju jista' jkollok ugwaljanza fis-soċjetà mingħajr ma dan ikun ta' piż fuq il-familji ta' daqs medju. Il-kollegi fuq inħata l-emin tal-Kamra insaqsihom jekk hux lesti li jerfgħu responsabilità u jikkontribwixxu lejn soluzzjoni Ewropea u l-Kummissjoni insaqsija meta se tiġi bi proposta speċifika. Għal snin aħna ilna nitolbu għal tassazzjoni fuq il-sinjuruni, mhux biex nfinanzjaw il-fond soċjali, imma għax aħna għal kontlarju tal-Lemin Estrem ma rridux iktar Elon Musk, irridu Elon Musk li ħallsu t-taxxa. Grazzi. Grazzi, issa wasalna l-proċedura KHDI għandna 3 talbiet għal-kelma nistgħu nilqgħu it-tlieta tal-juma. Se nibdew bil-kollega Grappini. Numru 71, u mbagħad l-Onorevoli Turkin wara. Grazzi, Sur President, Signor President, Kummissarju tajjeb li għattilna għarafna msid dwar dak li jintqal waqt il-G20 u tajjeb li qed niddiskutu s-suġġett hawnhekk ukoll kif niġġieldu l-faqar għaliex fuq livell globali hemm ħafna nies li tibatu il-faqar, imma fl-Unjoni Ewropea wkoll hemm ħafna foqra wkoll hemm nies tfal ċittadini tajjeb li l-ħaqna ftehim, imma meta ħan implementaw da ilna nitkellmu żmien dwar it-tassazzjoni u din hija kwestjoni kontroversjali u hemm min jgħidu li m'għandniex nintaxxaw is-sinjuruni, hemm min jgħid li għandna nintaxxawhom. Imma irridu naraw kif in-nies qed jagħmlu l-flus għax ħafna midrabi, in-nies jagħmlu l-flus permezz ta' ksur tal-liġi. U fl-Unjoni Ewropea hija l-ikbar donatur f'dan. U ma jekk aħna l-ikbar donatur irdu nimponu regoli wkoll fl-ekonomija globali. Grazzi. Nächster Redner ist der Kollege Tünkenen auf der 200. Grazzi. Issa, persuna li jmiss 210 l-Onorevoli Kajiti, mbagħad wara. Pyörän pöydän ääreen G20-kokouksessaan. Kokous keskittyi seuraavan moton ympärille. Oikeudenmukainen maailma ja kestävä maapallo. Tämä oli härski näytös. Kokoukseen osallistui nimittäin maita, jotka edustavat Waqt il-summit tal-G20 tlabna li kun hemm dinja li tkun iktar sostenibbli u għal iktar ugwaljanza. Imma din hija xi ħaġa kemm xejn surrealista għaliex fil-verità il-kontra ġie rappreżentat kien hemm ir-Russja li hija l-oriġini ta' attentat inġust bil-fuq minn 1000 attakk fl-Ukrajna u mbagħad għandek iċ-Ċina mill-banda l-oħra. Hemm ħafna inġustizzja għaddejja u
ftit ta' żmien ilu wkoll in-nisa laqas biss kellhom id-dritt li jsuqu f'ċertu pajjiżi. Jiġifieri aħna morna kontra l-għanijiet tal-prioritajiet li ġew msemmija. Grazzi sal-persona li jmiss. Kolega komisarė Šinai, malonu, iš tiesų mes galime L-Onorevoli Andrew Kitis. Aziza President, Aziz Komissar, nista' naraw li d-dikjerazzjoni tal-G20 huwa bbażat fuq kompromessi u dawn m'hemm l-ebda dubju fuq għaliex irridu nfittxu kompromessi minħabba il-prinċipju tal-multilateralizmu. Meta nitkellmu dwar il-gwerra ta' aggressjoni tar-Russja, mhux qed nagħtu biżejjed attenzjoni għaliha din jew għal Gaza. Irridu nintaxxaw il-sinjuruni, irridu nifokaw iktar fuq id-dħul biex nkun nistgħu nintaxxaw dan ħalli mbagħad nkun nistgħu nħallsu għall-edukazzjoni, jekk nitkellmu dwar edukazzjoni aħjar, irridu nintaxxaw l-ewwel is-sinjuruni biex nipprovdu fondi pubbliċi għal pajjiżi terzi. L-Unjoni Ewropea irrid ikollha iktar kompetenza fil-qasam tal-tibdil fil-klima. Għandna bżonn iktar setat għaliex aħna biss niksbu dawn l-għanijiet. Grazzi. Grazzi bekk għalaqna d-dibattitu, issa nagħdi il-kelma lura il-Komissarju għal konklużjonijiet tiegħu. Grazzi, Sinjura President, membri onorevoli, dan id-dibattitu juri biċ-ċar l-importanza ġeopolitika u ekonomika u r-rilevanza tal-G20 mifrżin naraw ukoll il-komplessità tad-dibattitu. L-ambizzjoni tagħna huwa li nuru illi il-G20 huwa u jista' jibqa' forum effettiv li indirizza l-isfidi globali u li jista' joffri soluzzjonijiet fil-waqt li inqisu ukoll l-interessi tal-Global South u li immorru lilin mill-kunċetti simplistiċi tal-punent kontra l-kumplament. Di mhix ħaġa sempliċi imma possibbli. Bħala Unjoni Ewropea, aħna dejjem ħankunu lesti biex inkomplu nappoġġaw il-msieħba tal-Unjoni tal-Afrika fil-parċipazzjoni tagħhom ukoll. Issa, il-presidenza li jmiss tal-G20 tal-Afrika t'isfel hija opportunità oħra għall-Unjoni Ewropea biex tappoġġa bisħieħ il-tema ewlenija li hemm ta' solidarità, ugwaljanza u sostenibilità. Kif ukoll hemm il-prioritajiet li jiffokaw fuq it-tkabbir inklusiv, is-sigurtà tal-ikel u l-intelligenza artifiċjali. Dawn il-kwistjonijiet huma fil-qalba tal-aġenda globali. U aħna nsabu ħerqanin li naħdmu flimkien fuq tranzizzjoni enerġetika ġusta fejn ikun nistgħu nibnu fuq ix-xogħol li qed iħejju l-esperti fil-panel Ewropew dwar il-tranzizzjoni enerġetika li qed tiġi imnedija wkoll mill-Afrika t'isfel, l-Unjoni Ewropea u l-komplement tal-mexxija tal-G20 fisem il-Kummissjoni Ewropea nixtieq naċċertakom fuq żewġ affarijiet. Mela l-net l-Ewropa se tkompli tiddefendi dinja multilaterali ibbażata fuq ir-regoli, ibbażata fuq l-ordni, mhux dinja ibbażata fuq il-setat. U tieni net, il-valuri u l-prioritajiet politiċi tagħna dejjem se jmexxuna il-qudiem bħala forza għal ġid. Dan kien il-każ f'Rio u se jkun il-każ ukoll fl-Afrika t'isfel. Aħna se nkomplu naħdmu għal dinja aħjar. Se nkunu ta' xprun f'dinja ħankun qed nofru iktar dawl f'dinja li dejjem kull ma jmur qed tidher iktar mudlama. Grazzi ħafna, Sur Viċi President, u bekk nagħlqu d-dibattitu. Il-punt li jmiss fuq l-aġenda l-istqarrija tal-Kummissjoni dwar l-eżdu tal-Konferenza tan-Nazzjonijiet Uniti dwar il-biodiversità f'Kali. Għadek hemm ħadd postok, Sur Viċi President, mek jogħġbok erġa' lura fil-podju. Grazzi, Sur President, membru onorevoli, Iva. Għal darb'oħra nerġgħu nitkellmu dwar il-multilateralizmu, il-COP29 f'Baku għadha kemm intemmet u minħabba l-isfidi li għadna naffaċċaw, l-appoġġ tagħkom li nkomplu nqajmu kuxjenza dwar din il-kwestjoni hija fundamentali.
Il-COP 16 dwar il-biodiversità f'Kali fil-Kolombja kien pass tajjeb. L-ewwel net nixtieq nirringrazzja l din l-awla u delegazzjoni tal-Parlament Ewropew mmexxija minn Cesar Luena tal-appoġġ tagħkom u tal-impenn waqt il-proċess. Sentejn ilu il-COP 15 adottat il-qafas globali ta' Montreal kien qafas storiku għal natura u l-COP 16 wera wkoll impenn għal l-implementazzjoni tagħha din. Qabel il-COP 16 kien hemm 44 il-parti li adottaw strateġiji nazzjonali 117 sottomettew l-anijiet nazzjonali tagħhom u hemm ħafna oħrajn li qed jaħdmu fuq dan. Għandna pass tajjeb. Il-COP 16 kienet l-akbar COP li kellna sissa. Kien hemm 5 participants at the venue on site. Almost 1 million people. Kien hemm 23,000 li ipparteċipaw, kien hemm ħafna li pparteċipaw u mbagħad fil-naħat isfel ta' Kali. U dan jorbot ukoll mal-ambizzjoni tal-Kolumbja biex namlu il-COP tal-aħenti, ġifieri il-COP tan-nies. Għaliex hemm dil-koalizzjoni wkoll li qed tfittex il-paċi ma' natura li aħna wkoll inaqadna fija bħala Unjoni Ewropea. Nixtieq nieħu opportunità illum meta d-dibattitu biex nisħaq fuq ċertu deċiżjonijiet ewlenin li ttieħdu ġewwa Kali. L-ewwel nett. Il-COP adotta programm ġdid ta' ħidma għal kwistjonijiet li jorbtu mal-nies indiġeni u l-komunitajiet lokali fejn irridu nsaħħu l-istruttura biex ikun hemm iktar impenn. Irrikonoxxejna wkoll il-nies ta' discendenza Afrikana u dan ukoll din ukoll kienet kisba storika fil-COP 16. Qbilna wkoll fuq modalitajiet biex naraw kif nistgħu nibbenefikaw mid-DSI fuq riżorsi ġenetiċi jinkludu fond ta' Kali fejn se jkun hemm kontributi mill-kumpaniji li jużaw il-data ġenetika. Il-COP stabilixxiet network ta' ċentri għal kooperazzjoni xjentifika u teknika u aħna fl-Unjoni Ewropea se nkunu qegħdin nospitaw wieħed minn dawn iċ-ċentri għal iktar appoġġ għall partiti. Il-UNEP u l-Kummissjoni issa qed jistabbilixxu wkoll servizz globali għal biodiversità. Il-COP qablu fuq il-proċeduri biex niddeskrivu żoni marittimi bioloġiċi importanti li se jgħinu ħafna għal biodiversità u l-ġurisdizzjonijiet. Dawn kienu eżiti importanti ħafna, imma kien hemm ukoll oħrajn li kienu importanti wkoll, pereżempju deċiżjonijiet li jorbtu mas-saħħa, il-mainstreaming, il-biodiversità tul is-setturi, speċi aljeni invażivi u l-aħħar mhux l-inqas it-tibdil fil-klima fejn hemm interdependenza fil-liġijiet tal-biodiversità u hemm ħtieġa għal sinerġiji u kollaborazzjoni. Deċidejna wkoll li niedu il-COP tal-biodiversità fil-Armenja. Aħna bħala Unjoni bl-appoġġ tal-delegazzjoni tal-Parlament Ewropew mill-Istati Membri għamilna kontribut qawwi għal dawn il-riżultati. U dan kien ta' importanza kbira wkoll li mhux nitkellmu biss bil-paroli, ma bil-fatti il-liġi dwar ir-restawr ta' natura fost għodot oħrajn li nsibu fil-Patt Ekoloġiku Ewropew huma kruċjali ħafna l-kredibilità tagħna. U huwa wasal iż-żmien issa biex nippruvaw dan. Membri onorevoli, fil-waqt li l-progress sar, irridu nkunu ċari wkoll li ma qabilniex fuq il-finanzjament. Ħafna pajjiżi naturi fosthom l-Unjoni Ewropea li ma qablux dwar it-termini biex nistabilixxu qafas anzi għodda ġdida għal finanzjament kif kien deċiż fil-COP 15. Il-valutazzjoni li sal-Unjoni Ewropea u l-Istati Membri kien illi it-test li ġie propost bħala kompromess fil-ħinijiet sigħat bikrin ta' 2 ta' Novembru jistgħu jwasslu inevitabilment għal fond ġdid għall-għajnuna l-iżvilupp. Umbat fl-aħħar sigħat tal-aħħar ġurnata kien hemm ħafna partiti li telqu mill-laqa
Umbat għalhekk ma kien hemm l-ebda quorum biex inkun nistgħu nadottaw deċiżjonijiet oħrajn. Nistennew li l-kop se jissokta fil-bidu tas sena d-dieħla fejn hemmhekk nkun se nkomplu fid-diskussjonijiet u inkomplu nagħmlu negozjati kostruttivi. Hemm ħafna elementi minn deċiżjonijiet li għadhom pendenti li aħna se naċċettawhom bħala parti mill-pakkett, nittammaw illi nkunu nistgħu nagħmlu rabta bejn il-kwistjonijiet pendenti bħal pereżempju il-qodot ta' monitoraġġ għal COP17 u COP19. Mod ġenerali, il-COP ta' Kali uriet li kien hemm momentum. Issa, dal-momentum irridu nżommuh billi nimplementaw l-impenji tagħna fuq livell nazzjonali. Jiena nafda li din il-Kamra se tkompli tappoġġja dan il-proċess. Grazzi. Grazzi, Sur Vice President. Issa niġu għal kelliem għannom tal-gruppi għal PPE il-kollega Umberto. Grazzi ħafna. Signora President, kollegi, nifraħ il-lega Miguel, il-parteċipanti ta' COP16, il-rappresentanti tal-Komitat MV, aħna wkoll ħadna gost li parteċipajna fil-COP16. Il-negozjati kienu ibsin, kienu ta' sfida, imma għamilna kisba importanti li jina nistennew, ġifir ħolqien ta' fond ta' Kali għal proġetti biex niżguraw li kunem trattament ugwali għal popli indiġeni u komunitajiet lokali. Fl-aħħar dawn ukoll se jkunu rappreżentati permanentement u direttament. Mexxej indiġenu li ħasem fl-avveniment għal aħna ma rridux sempliċement li nkunu inklużi, aħna rridu nipparteċipaw bisħieħ fit-teħid ta' deċiżjonijiet u tfittxija għal soluzzjonijiet f'ħafna pajjiżi madwar id-dinja. Aħna nies iħarsu lejn l-anzjani għall-erf tagħhom għaliex nafu li għandhom l-esperjenza, nafu li huma mġarbin mill-ħajja u mid-dinja u xi tfisser illi tħossib id-dinja u huma jistgħu jgħalmuna kif niffaċċaw dawn l-isfidi. 26% taċ-ċittadini Ewropej iqisu l-biodiversità bħala priorità. Sfortunatament fil-COP16 ma rnexxilniex nilħqu ftehim aħħari biex nappoġġaw l-ambizzjoni għal struttura globali għal ħarsien tal-biodiversità. Irridu niżguraw illi l-ekonomiji l-kbar u l-ekonomiji emerġenti ikoll ikunu impenjati f'din id-direzzjoni. Għandi hawnhekk f'moħħi l-Indja li tuża ħafna riżorsi u għalhekk irridu jkollna l-kuraġġ u l-erf biex infittxu soluzzjonijiet li iħarsu il-biodiversità biex niddefendu in-natura li tkun prospera li tirnex li tejna inħarsu il-biodiversità għalina għal-uliedna u għal-ulied uliedna. Irridu naqsmu ir-responsabbiltà u nieħdu dawn id-deċiżjonijiet il-koll flimkien. Grazzi ħafna għal l-SND il-kollega Luena. Grazzi ħafna, President Warnof Senarju tajjeb. Jiena naħseb illi hawnhekk qegħdin nisqu fuq l-importanza dawn l-ispazji multilaterali. Kif għamlu kollegi ta' qabli, huwa importanti li nkomplu nisqu fuq din l-importanza u anki hemm il-Gvern Kolombjan illi ħadem ħafna għamel sforz kbir għaliex il-mod kif organizzaw din il-laqa kien tassew impressjonanti. Nirringrazzja lil Veronika Finhoyer, Kummissarju Skinas. Jiena f'Kali ħassejt in-nuqqas tal-Viċi President Sefcovic jew inkella xi kummissarju għaliex il-grupp kbir fil-Parlament Ewropew għadu iħaqqa fuq il-patt ekoloġiku. Jiena ħadd gost nisimak tajt illi l-leġi tal-protezzjoni tan-naturalezza għandha tkun il-logo tal-Unjoni Ewropea.
Iva, xi problemi kena il-pjanijiet nazzjonali dwar il-biodiversità kważi ħadd ma ppreżenta dawn il-pjanijiet qabel il-COP u l-finanzjament $2 biljuni ta' euro illi ma konniex nafu ftejn se nsibuhom. Hemm il-fond dinji għall-ambjent imma hemm bżonn li dan il-fond ikollu l-flus fih. Mbagħad għandna l-fond ta' Kali għal sim u ndaqs tal-riżorsi ġenetiċi u anke għal parteċipazzjoni u anke l-involviment tal-popli indiġeni. Imma rridu ngħidu wkoll li bħall-Unjoni Ewropea aħna rridu nkunu iktar kredibbli, koerenti, rridu niddialogaw mal-interlokuturi tagħna, tkellimna mal-pajjiżi Afrikani u koerenza u parteċipazzjoni fil-finanzjament. Din hija sfida kbira u diskorsi diffiċli li se jkun dibattiti diffiċli li se jkollna qabel il-COP li jmiss. Grazzi għal PFI il-kollega Bonte. Grazzi ħafna, Signora President u kollegi. Il-bdewa għandhom interess fil-biodiversità imma l-istrateġija dwar il-biodiversità tal-Unjoni Ewropea qiegħda toħloq ħafna problemi għal bdewa u din hija xi ħaġa li għandna nikkonsidrawha fid-dawl tal-konferenza dwar il-biodiversità f'Kali. 20% ta' art fl-Unjoni Ewropea suppost hija imwarba u l-bdewa tagħna se jitilfu ħafna art minħabba proġetti tan-natura dan ifisser li mhux biss hemm inqas art disponibbli manki regoli aktar stretti għall-użu li jagħmlu mill-art li għandhom diġà. Jiġifieri aktar limitazzjoni fil-produzzjoni tal-elejjel u restrizzjonijiet dwar kif tintuża l-art. U dan wassal għal ħafna inċertezza u jagħmilha diffiċli ħafna għal bdewa biex immexxu l-attività tagħhom u dan kollu waqt li s-settur tal-agrikoltura hija tiffaċċa dejjem spejjeż akbar u iktar pressjoni biex jipproduċi b'mod aktar sostenibbli u l-bdewa jħossuhom minsija imwarba qed jittieħdu deċiżjonijiet mingħajr ma ħadd jikkonsidra l-isforzi li qed jagħmlu huma. Il-bdewa huma l-aqwa managers tan-natura u għalhekk ma nistgħux ninjorawhom u laqas ma nistgħu nissoffokawhom b'dawn il-miżuri kollha. Għandhom bżonn l-appoġġ min-naħa tagħna. Il-bdewa m'għandhomx iħallsu l-prezz tal-istrateġija tagħna rridu naħdmu magħhom minflok kontrihom. Grazzi ħafna għalli sija il-kollega Picaro. Il-COP 16 li saret f'Kali f'Ottubru li għadda alla volja kienet okkażjoni importanti ta' diskussjoni bejn il-pajjiżi biex jiffaċċaw l-isfidi minħabba tibdil klimatiku kienet karatterizzata minn ħafna diviżjonijiet, pożizzjonijiet diverġenti ħafna fuq is-suġġetti anke fuq il-responsabilità tal-pajjiżi żviluppati. Tantu hekk illi in-negozjati ġew sospiżi. Jiena bħala membru tal-grupp tal-ECR sħaqt fl-intervent tiegħi li hemm bżonn ta' soluzzjonijiet konkreti u pratiċi għal ġlieda kontra tibdil fil-klima. Aħna appoġġajna l-ħtieġa ta' impenn globali imma anke bilanċ bejn il-politiċi ekoloġiċi u l-iżvilupp ekonomiku b'mod partikolari għall ekonomiji emerġenti li għandhom bżonn iktar għajnuna biex jadottaw teknoloġija ekoloġika u alla volja il-konferenza ġiet sospiża u essenzjali li nkomplu naħdmu flimkien biex insibu soluzzjonijiet pratiċi u komuni mingħajr ma naqtaw qalbna illi xi darba se jkun hemm impenn sħiħ u konkret min-naħa tal-pajjiżi kollha. Grazzi. Grazzi ħafna. Il-kollega Vizik. Grazzi ħafna. Il-COP 16 kellu il-motto paċi man natura. Imma minkejja dan 37% tal-annimali selvaġġi huma medda bl-estinzjoni u minkejja dan kollu aħna
m'għandniex il-finanzjament meħtieġ biex inħarsu in-natura minflok għandna l-paċi man-natura minflok ma ngħixu fil-paċi man-natura aħna qegħdin dejjem fi gwerra kontra in-natura. Dana naraw illi aħna xejjinna regoli fuq id-deforestazzjoni għaw koalizzjoni tal-lemin u anke tal-lemin estrem u din żgur mhux forsi mhux se twassal għal iktar protezzjoni tan-natura imma x'qed nagħmlu qed nagħlqu għajnejna nagħmlu ta' biruħna li dak kollu ma jikkonċernanix. U barra minn dan kollu hemm ukoll il-problema illi qed naraw illi n-natura qiegħda tinqeret u alla volja qed naraw illi l-affarijiet sejrin mill-ħażin għall-ar nagħmluha ta' biruħna li m'għandunajna b'xejn. Ma nistgħux inkomplu nirrepetu l-iżbalji li għamilna fl-modi. Kummissarju, Sinjuri, kultant naħseb illi qed iġibu ruħna bħal tfal li qed jilagħbu fuq il-kompjuter, jafsu fuq il-keyboard u kultant ħassru xi ħaġa li mhux suppost ħassruha, ritratti ta' xi btala tagħkom, ta' xi anniversarju. Hemm affarijiet illi forsi laqas tħossu n-nuqqas tagħhom u oħrajn illi se jkunu diżastrużi għalikom telfiet kbar u l-istess qed jiġri fin-natura qed inħarsu lejn il-konferenza dwar il-biodiversità f'Kali u dik ta' Baku li t-tnej għalqu fuq b'ebda progress notevoli. Dawn huma soluzzjonijiet li aħna għandna bżonnhom ħafna. Sinjuri, dan huwa skandlu. Għanna mluqta birruħna li l-affarijiet jistaw ikomplu bħal qabel, ġifiri neqirdu l-speċi, neqirdu l-ekosistemi, il-foresti, il-roll, daw l-affarijiet kollha illi qed jgħinu lilna nibqgħu ħajjin fuq din il-pjaneta. L-estinzjoni hija l-aħħar fażi. Jiġifieri m'hemm ebda buttuna fuq il-kompjuter li tippermettilna immorru lura minna, ittina l-ilma, tina l-arja nadifa, ittina l-ikel. Għalhekk l-Unjoni Ewropea titkompli żomm mal-patt ekoloġiku, titpoġġi pressjoni fuq livell internazzjonali, il-kredibilità tibda hawnhekk, għalhekk għandna bżonn tal-liġi b'saħħitha l-adattament klimatiku biex inħarsu l-ikbar allejat li għandna in-natura din mhix ċajta hija s-sopravivenza tagħna għaliex wara kollox il-pjaneta tkun aħjar milli bħalissa jekk aħna ma nibqgħux hawn. Il-kollega Xoxset. Kummissarju Skinas, Signora President, kien interessanti li naraw u nisimaw l-eċitament illi kienem dwar il-kizbiet illi saru fil-COP16. Jiena personalment pjuttost xettiku, anzi delus, u kienem ħafna li kontribwew għal dan id-dizappunt dak li qed jagħmlu l-pajjiżi onja mhuwiex biżejjed u ħafna pajjiżi tal-Unjoni Ewropea ma adottawx l-istrateġiji meħtieġa sabiex ikun jistgħu jagħmlu progress dwar biex jaħdmu fuq dawn il-miri u l-anijiet ta' Kali. M'għandniex il-leġislazzjoni din twarbet għalissa u għalhekk huwa importanti li jkollna leġislazzjoni xierqa biex ikunu nistgħu nagħmlu progress. U jekk l-Unjoni Ewropea se tkun mexxejja, huwa iktar u iktar importanti li jkollna din it-tip ta' leġislazzjoni biex inħarsu l-biodiversità biex niffaċċaw l-sfidi kollha li jemanaw mis-sitwazzjoni ta' tibdil klimatiku. Ħarġu xi elementi pożittivi minn Kali, pereżempju l-involviment tal-popli indiġeni fit-teħid tad-deċiżjonijiet din hija xi ħaġa pożittiva. U għal dawk l-aspetti nistgħu nirringrazzjaw il-Presidenza Kolombjana u żgur mhux forsi l-Unjoni Ewropea. Il-kollega Schmidt. Grazzi ħafna,
Signora President. President, il-konferenza dwar biodiversità għalqet is-sibt fit-2 ta' Novembru mingħajr qbil. Ħafna rappreżentanti telqu kmieni u għalhekk ma kienx hemm quorum sabiex tkun tista' tittieħed deċiżjoni. L-involviment ta' popli indiġeni u l-involviment tagħhom fid-deċiżjonijiet li jittieħdu fil-futur da kollu huwa tajjeb. Aħna rridu nħarsu l-biodiversità, l-innovazzjoni u dak li ma semmiex f'din il-laqa tal-kop huwa t-telf tal-biodiversità u l-erda tan-natura f'pajjiżi terzi barra mill-Unjoni Ewropea, il-foresti fl-Asja, fl-Amerika t'isfel qegħdin jinqerdu. U dana permezz ta' l-azzjonijiet ta' bdiewa Olandiżi u Ewropej. Id-deforestazzjoni u t-telf tal-biodiversità f'dawn il-kontinenti qed tiġi kkawżata għaliex aħna maħna qegħdin ngħidu xejn. Kummissarju, fuq il-biodiversità globali aħna rridu niżguraw li jkun hemm iktar bdiewa żgħażagħ, iktar impenn min-naħa tal-bdiewa Ewropej sabiex ikun hemm produzzjoni li ssir b'mod aktar sostenibbli. Aħna ma nistawx inġelu l-bdiewa jaċċettaw patt ekoloġiku, aħna għandna bżonn ta' patt għal bdiewa Ewropej biex naslu fejn irridu naslu. Kollega Ridel, grazzi Signora President, il-biodiversità dejjem qiegħda tonqos. Jiġifieri tip ta' siġra minn kull tlieta hija medda bl-estinzjoni. L-attività tal-bniedem iddegradat iktar minn 70% tal-glaciers. Aħna niddependu fuq il-biodiversità biex niklu, biex niproduċu l-mediċini u għal ħafna affarijiet oħrajn. L-ewwel COP sar fl-1994 u il-miri għadhom dejjem isiru iktar ambizzjużi. Għandna bżonn ta' $200 biljun kull sena biex ikonna biżżejjed finanzi għal biodiversità, imma l-laqa għalqet huwa biss 0.4% minn dawn il-fondi inġabru, u mbagħad ftit ġranet wara tela Donald Trump, aħna ma nistawx ngawdu in-natura jekk ma nkunux qed kapaċi ngħixu fil-paċi magħha. U jekk ma ngħixux fil-paċi magħha huwa għaskapitu u għal periklu tagħna stess. Eżis kollegi, x'jiswa li noqogħdu nitkellmu fuq il-biodiversità jekk aħna niffermaw ftehimiet bħal dak tal-Mercosur fil-waqt li aħna ngħidu li aħna rridu nħarsu l-biodiversità fil-COP16 ċerti pajjiżi lesti li jiffirmaw trattat li mhux biss se jissagrifika l-bdiewa tagħna imma wkoll jaċċellera il-deforestazzjoni fl-Amazonja biex iżidu l-esportazzjoni lejn l-Ewropa, per eżempju l-Brażil, qegħdin jaħarqu iktar foresti sabiex ikunu jistgħu jużaw l-art għal produzzjoni tal-ikel. Affarijiet verament negattivi meta wieħed iqis illi hemm ħafna annimali li jgħixu f'dawn il-habitats illi se jinqerdu. Kif nistgħu ngħidu li rridu nħarsu l-biodiversità u bliet l-oħra niffirmaw ftehim illi se jeqrida. Il-ftehim tal-Mercosur se jkompli iżid l-emissjonijiet ejjew nkunu koerenti għal bdiewa tagħna biex inħarsu l-biodiversità u ma naċċettawx il-ftehim tal-Mercosur. Grazzi ħafna. Issa l-kollega Verhofstadt għall-grupp tar-Renew. Monsieur le Commissaire, chers collègues, Sur Kommissarju, sis kollegi, dak li qed jgħidu l-esperti huwa ċar l-art
l-libħra, kollox huwa medet. Wasal iż-żmien illi nagħmlu il-paċi man-natura biex nevitaw li jkollna spiża kbira li ma nkunx nistgħu nagħmlu tajjeb għaliha. Diskutina l-biodiversità waqt il-COP 15 u l-lan tal-COP 16 kien li immorru mill-weddiet għall-azzjoni imma minkejja ċertu passi li saru il-gvernijiet ma waslux biex iwettqu l-impenn tagħhom u lanqas biex ikollhom il-mezzi finanzjarji meħtieġa biex jaslu jagħmlu dan. Hija verament ta' dispjaċir li tara il-COP li ġiet sospiża minħabba il-membri li kien fis-sala hija verament ta' dispjaċir imma tixed ħafna x'qed jiġi fuq livell internazzjonali biex nkunu nistgħu nindirizzaw il-problemi fejn hemm iktar ċittadini politiċi li qed idawru ħarstihom lil hemm fejn qed jitamaw li forsi jekk jalqu għajnejhom il-problema titlaq. Il-ġlieda kontra il-tisħin globali tfisser li rridu nkunu responsabbli di mhix ħaġa tal-lussu li l-bidla dejjem diffiċli imma jekk ma naġixxux se tkun fatali din. U għalhekk irridu nkomplu niġġieldu bi-pragmatiżmu kif ukoll b'volontà jum fuq jum biex niġġieldu kontra il-tibdil li qed naraw anka kontra ċertu aġir li qed naraw fih dan dal-Parlament stess. Dankeschön. Grazzi ħafna. Kellim li miss il-kollega Holmgren. Tack så mycket, fru talman, kära kollegor. Grazie ħafna, kollegi. Irnexxina nagħmlu ċertu passi il-qudiem fil-COP 16 f'Kali. Fajnejja, pereżempju, ħadna deċiżjoni importanti ħafna billi rikonoxxejna r-rwol kruċjali li jaqdu il-popli imma dan mhux biżżejjed għad baqa' għanijiet legalment importanti li huma importanti ħafna biex jiġu ġestiti minn stati membri. Mbagħad fil-COP preċedenti aħna konna qabilna biex ninvestu kull sena $200 biljun biex nipproteġu l-natura imma lanqas biss irċivina nofs din iċ-ċifra. Il-biodiversità hija kruċjali għall-klima, għall-produzzjoni tal-ikel u għal ħajjitna fid-dinja. U jekk ma jirnexxilniex niksbu riżultati, irridu aħna fl-Unjoni Ewropea li inqumu fuq saqajna, irridu aħna nagħmlu dak kull nistgħu fis-seta tagħna biex verament inħarsu natura. Grazzi ħafna, issa l-kollega Firmenich. 20 miljard. $20 biljun kull sena se jibdew jintefqu mis-sena d-dieħla l-qoddim favur il-biodiversità. 2% biss ta' din is-somma nġabru fis-summit tal-ġnus Magħquda. Il-kwissjoni tal-finanzjament għad irridu naraw x'għamlu dwarha. L-Unjoni Ewropea tkompli tirrifjuta miżuri fingolanti. Irrid ikun hemm miżuri għal-settur privat għal-finanzjament tal-biodiversità, imma dan kif ħanilħuh b'kontribut volontarju. Biex nappoġġaw il-gwerra minn tal-ewwel biex il-NATO u l-ġnus Magħquda jippopaw sidierhom. Qed nibqgħu ngħidu li ħan appoġġaw l-Ukrajina għalkemm hemm bżonn, imma fil-Ġermanja nfaqna aktar minn €40 biljun għal dan. Il-biljuni li jintefqu biex neqirdu l-ħajjiet forsi aħjar minn flok nirriddiġġeruhom favur in-natura. Aħjar nagħmlu hekk minn flok niġbru l-armi għal setat nukleari bħal Russja u nirriskjaw li jkun hemm gwerra. Grazzi, issa l-Onorevoli Ripa l-PPE. Fir-rigward tat-tibdil klimatiku, hawnhekk qed nitkellmu dwar kif l-umani se jibqgħu ħajjin fuq il-pjaneta, iżda fir-rigward tal-biodiversità qas nafu jekk dawn il-ħlejqiet jistgħu jibqgħu ħajjin. Il-moto kien li jkollna paċi man-natura, iżda issa qegħdin nibdew gwerra. Speċijiet qegħdin jinqerdu brata allarmanti. Għad hemm ħafna x'nagħmlu biex nilħqu l-għanijiet tagħna.
Aħna bħala bnedmin għandna l-fema li qegħdin fil-quċċata tal-ħlejqiet kollha eżistenti, iżda l-biodiversità li nitilfu ma nistgħux nirġgħuha lura. L-ekosistemi huma wisq komplessi, jekk xi ħaġa tintilef għal dejjem. U għal daqstant importantissimu li aħna bħala bnedmin naħsbu fit-tul. Jeħtieġ li niżguraw il-ħarsien tal-habitats. Dawn il-habitats huma sagrosanti. Importanti għalina f'nazzjonijiet industrijali, importanti għalina għal-ħolqien tal-ġid. Fil-Kolombja intlaħaq ftehim biex nilħqu l-anijiet b'mod xieraq u jikkomplementaw l-xulxin. Imissa wasal l-waqt li l-Stati membri wkoll jaqdu l-rwol tagħhom billi l-liġi dwar ir-restawr tal-natura issir realtà. Irrid ikun hemm pjanijiet klimatiċi aktar ambizzjużi, allura issa wara dan is-summit għandna bżonn ngħaddu għal fatti. Grazzi, issa il-kollega Siedl. Grazzi ħafna, President, Vice President, kollegi, Sinjuri. Aħna rridu nifhmu illi għandna bżonn niġestixxu r-riżorsi sew. Dan importanti għall-klima tagħna, għall-ilma tagħna u għad-dinja kollha. Għalhekk il-COP16 hija utla ħafna biex nolqtu l-problemi kollha li għandna, inkluż il-finanzjament. Dan sabiex insibu soluzzjonijiet fejn forsi ma nistgħux insibu soluzzjonijiet. Għandna bżonn ftehimiet kummerċjali li jħarsu n-natura u jekk dan mhux il-każ mhumiex aċċettabbli. Jeħtieġ li aħna nerfgħu responsabilità globali. Hawnhekk fl-Ewropa kburin bil-ħarsien tal-ambjent li għandna, sfortunatament però il-politika tagħna għal komplement tad-dinja huma differenti. Issa l-Onorevoli Ohisalo. Kollega, Kommissarju Xinas, meta tlaqt mill-Montreal sentejn ilu bħala Ministru, kien hemm sentiment imqanqal. Kien hemm negozjati twal u mbagħad intlaħaq ftehim f'Montreal u kellna sentiment illi lħaqna suċċess, imma madankollu in-nuqqas ta' progress ħa preċedenza. Strument globali għal finanzjament favur il-biodiversità għadu nieqes. Il-linji gwida għal Kommissjoni d-dieħla juru l-impenn tal-Unjoni Ewropea għal biodiversità u dan jinkludi il-ftehim li semmejt ta' Montreal. Madankollu, ir-regolament ta' deforestazzjoni iddajjef din opportunità mitlufa fiħdan il-COP16 u hemm nuqqas ta' ambizzjoni minn lat tal-Kummissjoni favur in-natura. Il-kriżi tan-natura u tal-biodiversità imorru id fit. Aħna issa maċċ għandna l-lussu tal-ħin biex nindirizzawhom. Allura l-mistoqsija tiegħi il-Kummissjoni hija kif se tiżgura li l-Unjoni Ewropea tissodisfa l-impenn tagħha biex twaqqaf it-telf tal-biodiversità. Grazzi issa l-kollega Schaldemose. Il-biodiversità hija medda kullimkien madwar id-dinja. Din hija s-sitt l-akbar każ ta' estinzjoni li għandna. Dawn il-problemi inħolqu mill-bnedmin iżda aħna bħala bnedmin ukoll nistgħu insolvuhom. Aħna għandna approċċ multilaterali fejn naħdmu flimkien globalment sabiex nieħdu azzjoni. Il-COP tal-biodiversità hija parti minn din l-istruttura multilaterali. Il-ħaqna xi riżultati fil-Kolombja iżda sfortunatament hemm ftit wisq li sar. Għalhekk importanti ħafna li aħna fl-Unjoni Ewropea nwittu triq il-qoddim, hekk biss nistgħu nippretendu li ħadd ieħor jagħmel bħalna. Fid-Danimarka hemm bdiewa u l-Parlament Nazzjonali laħqu ftehim flimkien. Dan il-ftehim jgħid li għandna bżonn aktar natura u għandna bżonn niġġieldu kontra dak kollu li qed jaqret in-natura u l-Ewropa għandha tkun minn ta' quddiem. Issa għall-SND is-sur Aranotolu. Kollegi,
fil-COP 16 dwar il-biodiversità fil-Kolombja irrappreżenta mument sinifikanti għad-dinja naturali. Huwa importanti għaliex kellna pereżempju il-fond tal-Kali li twaqqaf madankollu ma lħaqniex ftehim għall-finanzjament u dan huwa ta' tħassib għalina. Riċentament is-Soċjetà Ornitoloġika Griega għarfitna dwar dwar l-estinzjoni ta' speċi partikolari. L-ewwel każ ta' estinzjoni fit-tramuntana tal-Asja u fl-Afrika wara ħafna żmien. Speċijiet li qed jaffaċċjaw riskju ta' estinzjoni li qegħdin jgħibu brata maġla. Għandna bżonn nimplementaw il-qafas globali għal biodiversità m'hemmx ħin xnitilfu, rridu naħdmu flimkien u għandna bżonn noħolqu rieda politika favur dan. Ma jistax ikun illi jintilfu speċijiet oħrajn. Aħna l-koll nafu, intom tafu li din hija importanti ħafna. Grazzi, issa ngħaddu għall-proċedura catch the eye. L-ewwel il-kollega Tykkinen għall-Konservattivi u Riformisti. Arvoisa puhemies, jokaisella valtiolla on vastuu ja velvollisuus suojella luontoa. President, kull stat għandu responsabilità xerfa għal ħarsin tal-ambjent. Naturalment, aħna nixtiequ natu pjaneta aqwa l-tfal tagħna mill dik li għandna, imma tmur lil hinn mill-biodiversità. Mit-senilu kellna pjaneta ħadra iżda ma kienx hemm ħafna prosperità, ma kellniex il-prosperità tal-lum il-ġurnata. Għalhekk jeħtieġ li nħarsu l-prosperità wkoll u jirriżulta li l-Unjoni Ewropea mhix minn ta' quddiem. It-tfal tagħna mhux ħajkunu kuntenti jekk inħallulhom kontinent fejn inkunu neutrali mill-lat tal-karbonju 10 snin qabel ħaddieħor. Fl-istess waqt aħna rridu nħarsu l-industrija Ewropea tagħna, rridu nużaw ir-riżorsi tagħna b'mod sensibbli. Fl-istess waqt għandna bżonn inħarsu il-mod ta' għejxin tagħna Ewropew u dan huwa importanti għall-futur. Is-Sur Oliveira issa għax-xelluk. President, iċ-ċifri tat-telf tal-biodiversità huma mingħajr preċedent skont l-esperti. Aħna għandna niġġieldu kontra dan, iżda dan ma nistgħux nagħmluh biss bi protokolli internazzjonali. L-Unjoni Ewropea konxja tal-falliment fl-approċċ tagħha għaliex qegħdin naraw telf fil-biodiversità tagħna fil-Stati Membri tagħna stess. Il-kop tagħna mar lil mill-miri kienet kwistjoni fejn kellna naraw illi nħarsu il-ħtiġijiet soċjali u bekk niżguraw relazzjoni sostenibbli bejn il-bnedmin u n-natura. Sfortunatament madankollu il-budget għal dan ġie rifjutat f'din is-sala stess. Il-kupru tal-ekosistemi jeħtieġ bidla sħiħa fis-sistemi tagħna, iżda l-politiki tagħna għadhom qegħdin jinjoraw dan il-fatt. Grazzi, bekk intemmu il-proċedura KHDI. Issa ngħaddi l-kelma lura lill-Viċi President Sħinas għall-Kommissjoni. Grazzi ħafna, President, membri onorevoli. Il-mistoqsijiet tagħkom għal dan id-dibattitu jixdu l-importanza illi inkomplu naħdmu biex inkomplu nimplementaw il-qafas ta' biodiversità ta' Montreal bisħieħ. Dan huwa l-uniku mod kif nistgħu norqtu l-kriżi tal-biodiversità, tal-tibdil fil-klima, tal-tniġġis u tad-degradazzjoni tal-art. Irridu noqtuhom kollha flimkien, irridu nkunu ċarissimi wkoll. Aħna ma ħriġniex minn Kali bir-riżultati kollha li xtaqna, ma ksibniex l-eżiti kollha mixtieqa, iżda madankollu għandna nirrikonoxxu r-riżultati pożittivi li ħarġu minnha. Rridu nżommu l-ispinta għaddejja fil-livell nazzjonali u internazzjonali,
rridu naħdmu fuq l-impenji li ħarġu mill-COP16. U nixtieq inħu din l-opportunità biex nenfasizza illi l-Unjoni Ewropea se tkompli tinvolvi ruħha mal-imsieħba tagħna dwar il-kwistjonijiet pendenti li fadal. Dan jinkludi pereżempju il-kwistjoni prinċipali tal-mobilizzazzjoni tar-riżorsi li ma rnexxilniex nagħmlu f'Kali. Grazzi ħafna, Viċi President. Bekk dan ifisser illi il-punt dwar il-biodiversità huwa magħluq. Naddu għal punt li jmiss. Dikjarazzjoni oħra mill-Kummissjoni, il-kundanna ta' dikjarazzjoni unilaterali illegali ta' indipendenza tal-entità Torka f'Ċipru u l-isforzi ta' leġitimizzazzjoni 41 sena wara. Nerġa' ngħaddi l-kelma lill-Kummissarju Schinas. Grazzi. Se nitkellem bl-Ingliż issa u mbagħad biex nagħlaq nitkellem bil-lingwa nattiva tiegħi. Il-pożizzjoni tal-Kummissjoni dwar dan il-punt dejjem kien ċaru konsistenti. Tennejnija kemm il-darba matul is-snin. U nixtieq nieħu din l-opportunità llejla biex nerġa' ntennija. Aħna insegwu id-dritt internazzjonali, aħna nsegwu ir-riżoluzzjonijiet rilevanti tal-Ġnus Magħquda. Aħna nirrikonoxxu ir-Repubblika ta' Ċipru bħala l-uniku gvern leġittimu u aħna nikkundannaw kull ksur kontra l-integrità territorjali ta' din ir-Repubblika. L-Unjoni Ewropea kemm il-darba tenniet is-solidarjetà tagħha favur Ċipru. Aħna għadna impenjati bi sħiħ għal riżoluzzjoni komprensiva. Riżoluzzjoni bbażata fuq il-qafas tal-Ġnus Magħquda. Qafas bbażat fuq ugwaljanza u l-valuri tal-Unjoni tagħna. Il-kwistjoni f'Ċipru hija kwistjoni ewlenija għall-Unjoni Ewropea. F'April ta' din is-sena, il-mexxejja tal-Unjoni Ewropea enfasizzaw l-importanza ta' din il-kwistjoni għal-relazzjoni ġenerali bejn l-Unjoni Ewropea u Turkija. Aħna bħala l-Kummissjoni lesti li naqdu rwol biex nappoġġjaw dan il-proċess li qed jitmexxa mill-Ġnus Magħquda. Dan il-proċess issa qed jingħata spinta f'kull stadju u se nużaw il-mezzi kollha għad-dispożizzjoni tagħna biex nilħqu l-għanijiet tagħna. Biex niffaċilitaw il-proċess għandna il-programm ta' għajnuna għal ċipriotti Torok. Bejn l-2006 sa' din is-sena l-Unjoni Ewropea dedikat 727 miljun euro. Dan favur il-komunità ċipriotta Torka. U dan ukoll sabiex nappoġġjaw l-azzjonijiet tas-soċjetà ċivili u nippromuovu l-valuri u standards Ewropej. Kollox ma kollox qed nippruvaw inħejju lil din il-komunità biex tintegra mal-aki tal-Unjoni Ewropea. Ħankun ċar hawnhekk, din l-għajnuna ma tfissirx ir-rikonoxximent ta' Repubblika Torka f'Ċipru. Lan espliċitu minflok huwa li niffaċilitaw it-twaħħid tal-gżira. Għandna wkoll regolament li se jgħin l-Ċipru u permezz da dan ir-regolament prodotti jistgħu jgħaddu mill-parti Torka għal parti ċipriotta Griega. Aħna se nkomplu nagħtu għajnuna fl-isforzi kollha li qegħdin jiġu sprunati mill-Ġnus Magħquda. U issa inħeġġu lill-mexxejja biex wara diskussjoni li saret fil-15 ta' Ottubru f'New York, issa nibdew naħdmu fuq il-passi ulterjuri. Dan jinkludi għal
passi għal punti taqsim ġodda. Biex nagħlaq, huwa ċar illi għandna bżonn sitwazzjoni ġusta u stabbli f'Ċipru. Għandna bżonn insedjament ġust f'Ċipru. U dan l-insedjament mhux biss ikun tajjeb għal-Ċipriotti, iżda jkun xieraq ukoll għas-sigurtà fil-Mediterran tal-Lvant. U dan se jkun utli wkoll għad-dinamika interna tal-Unjoni Ewropea. Nittamaw illi fid-dibattitu u diskussjoni tal-lum bekk nistgħu nkomplu nikkontribwixxu għal passi l-qoddim biex intejbu din is-sitwazzjoni. Grazzi ħafna, Vice President Schinas. Issa ngħaddu għal gruppi. L-ewwel kelliem għal PPE is-Sur Furlas. 2 minuti. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε, κύριε Πέτρεπε. Επιτρέψτε μου να είμαι λίγο έντονος. Grazzi ħafna, Kummissarju. Nixtieq inkun kemm xejn intens f'din il-preżentazzjoni. Għaddew 41 sena mid-dikrazzjoni ta' dan il-pseudostat, 50 sena mill-invażjoni u minn dak iż-żmien l-Ewropa ma rnexxilix tħares il-Ċipru jew il-valuri tagħha stess. Kemm se nippermettu id-difiża tal-interessi tat-Turkija huma l-interessi torok wara kollox? Ejja nkunu ċari. Ir-rispons tal-Ewropa kien ċar u kien aħrax fil-konfront tal-Ukrajna. Kien hemm għaqda u kien hemm azzjonijiet deċiżivi. Iżda fir-rigward tat-Turkija qed nappoġġjaw il-firda ta' dan il-pajjiż, qed nappoġġjaw il-saċezzjoni. Skiet, għaliex hemm il-biża' hemm interess fit-Turkija. Uħud kienu tal-fema li Ċipru mhux importanti biżżejjed, li faċilment ngħaddu minnhajra. L-Ewropa minn dan il-lat qed tkun faċċola. Qed tagħlaq għajnejha fil-konfront ta' dak li għaddej f'Ċipru. U apparti minn hekk hemm ukoll każijiet fl-Ungerija. Orban issa qed jipprova jsaħħaħ il-pożizzjoni ta' dan il-pseudostat. L-Unjoni Ewropea għandha bżonn tħares il-frontieri tagħha u din hija imperattiva. Jew se nħarsu l-libertà u l-ġustizzja, jew l-Unjoni Ewropea sempliċement se ċedi għal Ankara, se ċedi għal Erdogan, jew kull persuna bħalu. Għalhekk irridu nżommu l-prinċipji tagħna u nitolbu l-ġustizzja. Dan huwa li nixtiequ minn għandkom ilkoll. Grazzi ħafna issa is-Sur Mavrides għall-SND. Grazzi, se nitkellem bil-lingwa nattiva tiegħi. Fit-titlu ta' dan id-dibattitu jiġifieri il-kundanna ta' dikjarazzjoni ta' l-entità torka fiċ-Ċipru hemm kelma nieqsa li din l-entità verament inħolqot mit-Turkija. Dan ma jidhirx fit-titlu. It-Turkija tiffinanzja dan il-pseudostat. It-Turkija kellha u għandha dawn il-forzi f'dan il-pajjiż pupazz tagħha. Ġie deċiż li din hija entità indipendenti u kien hemm sejħa biex ma jkunx hemm kuntatt ma' din l-entità. Il-Qorti Ewropea Drittijiet tal-Bniedem iddeċidiet illi dan qed isir bil-barka tat-Turkija u mankejja l-fatt li m'hemmx bażi legali. Iżda madankollu il-kelma Turkija mhix preżenti fit-titlu. Hemm min li fil-parti okkupata ta' Ċipru qed jitlob il-ħelsien u m'għandniex ninsew illi t-Turkija ġabet ħafna u ħafna nies f'dan il-parti okkupata. Il-Qorti tal-Ġustizzja iffriżat din il-kawża iżda xi darba jew oħra se tasal il-ġustizzja.
Għandna ħbieb, għandna familja illi sempliċement ma qalu xejn u baqgħu siekta. Grazzi, issa is-sur Gjadi għal grupp tal-ICR. Οφείλω να ευχαριστήσω όλες τις πολιτικές. Jiena nixtieq nirringrazzja lill forzi politiċi kollha għall appoġġ unanimu għal din id-diskussjoni tal-lum. Għaddew 50 sena minn mindu Turkija ħakmet dil-parċi ta' Ċipru u li irrikonoxxejna dawn ir-reati li saru kontra Ċipru. L-Ewropa trid tkun maquda kontra l-espansjonizmu tal-Turkija għaliex hemm prinċipji li huma fil-qalba ta' dak kollu. Irdu nifhmu x'inhu għaddej dawn huma forzi ta' okkupazzjoni li qed jaħkmu l-Repubblika ta' Ċipru. Irridu nikkundannaw din l-entità seċessjonista f'Ċipru. Din hija triq waħda għal l-Ewropa, rridu nibnuha flimkien din it-triq. M'hemm l-ebda soluzzjoni li għandha tiġi aċċettata, l-ebda soluzzjoni li tippermetti li jkun hemm sim legali tal-pajjiż fi żewġ partijiet fejn ikun hemm stat federali maqsum fi tnejn. Ma nistgħux neqpaw ma naġixxux. Hemm pajjiż li għandu rekord kriminali li għandna nindirizzaw. Irdu nifhmu li dal-pajjiż ma jistax ikun imsieħeb fl-affarijiet tagħna. U kull tip ta' appoġġ li dal-pajjiż huwa inaċċettabbli sur Skinas. Ejja nifhmu illi daw l-individwi fil-tramuntana tal-gżira Ċipriotti jridu jgħixu fil-libertà fil-pajjiż tagħhom daqs kif nagħmlu aħna fil-pajjiż tagħna. Grazzi ħafna. Issa imess l-nrifli Van Lanschot f'isem il-ħotor għal minuta. Aħna għandna żewġ moniti, għandna l-euro u l-lira Turkija. L-euro ġiet mażula imma l-lira torka ġiet imposta sa minn mindu kien hemm l-invażjoni fin-tramuntana ta' Ċipru, kien hemm gwerra li bdiet li firdet mhux biss familji, ħbiberiji imma anke futuri. Jiena ninsab hawnhekk bħala membru tal-Moviment Pan-Ewropew imma ninsab hawnhekk ukoll bħala l-vuċi ta' Ċipru. Aħna qed naqdu l-komunitajiet Greki u Torki fuq livell politiku għaliex nemnu li nistgħu nibnu pontijiet u fejm reċiproku. Wasal iż-żmien li nieqfu nikkundannaw u nifokaw minflok fuq dak li jaqgħad in-nies f'Ċipru, il-dar, il-familji, il-valuri u l-aspirazzjonijiet tal-futur. Rajna f'Berlin kif jistgħu jaqgħu il-ħitan, kif jista' jkun hemm il-paċi fl-Irlanda u flimkien bħala Ewropej nistgħu nirrealizzaw li jkun hemm stat federali maqsum fi tnejn. Ċipru maqut u Ewropa maquda. Muchas gracias. Ahora tiene la palabra el señor. Grazzi ħafna. Imis l-Onorevoli Georgiou għal-minuta f'isem ix-xelluk. Viċi President. Fil-15 ta' Novembru 1983 kien hemm dikjarazzjoni tal-pseudostat ta' tramuntana ta' Ċipru u dan ikompli jeżisti sal-lum. Dan huwa ksur totali ta' kull liġi internazzjonali. F'Ċipru m'hemm l-ebda żewġ stati, m'hemmx żewġ popli. F'Ċipru hemm iċ-Ċipriotti Griegi u ċ-Ċipriotti Torki li ilhom ibatu snin mill-istess problemi. L-okkupazzjoni torka, l-insendjamenti, l-deprivazzjoni ta' drittijiet fundamentali wkoll. Aħna tlabna għal waqfien mill-okkupazzjoni imma anke wkoll tmiem tal-status quo. Nixtiequ riżoluzzjoni li tiffoka fuq pajjiż li huwa mibni fuq żewġ stati u dan nistgħu nagħmluh biss meta neħilsu mill-pseudo stat għaliex il-qbija nispiċċaw nifirdu il-pajjiż u dan ikompli jiggrafa situazzjoni 50 sena. Sur Viċi President, 50 sena ta' okkupazzjoni huwa perjodu ta' żmien twil. Aħna qed nitolbu anke tfal jitolbu għal-futur aħjar u se nkomplu niġġieldu din l-isfida sal-aħħar sa meta nkunu ksibna l-għanijiet tagħna. Grazzi. Grazzi se jmiss l-Onorevoli Bugalju għal minuta u nofs.
Grazzi ħafna, President. Ħabib, Kommissarju. L-ewwel persuna li tqajt magħha fil-Parlament kienet Ċipriotta hawnhekk qiegħda fil-Kamra magħna u l-ewwel mistoqsija li għamlet li kienet inti għażżorta Ċipru jiena tela le. U mbagħad saqsitni x'qed tistenna u jiena tela li għadni ma mortx. U mbagħad qalet mela ma sekk iżżura. Għalija Ċipru turi ir-rabta li hemm bejn il-patriotizmu u l-Unjoni u li ma tinsiex minn fejn ġejt. L-Ewropa għandha ħafna x'titgħallem minn dan l-idealiżmu Ċipriota li x'mem l-ebda solidarjetà li hija aqwa minn dawk li jkunu batew u l-bib tiegħi f'Ċipru batew u ilhom ibatu għal 50 sena issa ġew maħkuma u 41 sena ta' invażjoni u l-unika stat fl-Unjoni Ewropea li qed jiġu miċħudin mit-territorju tagħhom stess. Jekk din ma tistax tirrikonoxxija, ma tistax tkun parti mill-Unjoni, dal-Parlament jikkundanna l-fatt illi hemm tfal li laqas biss jistgħu jżuru n-nanniet tagħhom. Hemm tfal li ma jistax jgħixu fil-paċi fil-pajjiż tagħhom stess fis-sena 2024. Ftit sa snin ilu il-Portugal reġa' skopra d-demokrazija, issa wasal iż-żmien li Ċipru u l-poplu ta' Ċipru biex jerġgħu jiskopru il-pajjiż tagħhom. Irridu li jkun hemm libertà fil-pajjiż. Il-ksur tal-dritti internazzjonali għandu jiġi imkundannat u aħna dejjem se nkunu fuq in-naħa ta' ċittadini Ewropej. Grazzi. Muchas gracias. Tiene la palabra el señor Maniatis. Grazzi ħafna. Issa l-Onorevoli Maniatis għal minuta. Kollegi. Għaddew 50 sena minn mindu l-invażjoni barbarika li kien hemm fuq Ċipru u 41 sena sa mill-indipendenza ta' din l-entità seċessjonista f'Ċipru fejn hemm 37% ta' territorju li huwa maħkum mill-Turkija. Mhux qed tiġi rikonoxxuta r-Repubblika ta' Ċipru bħalissa u mhux qed ikun hemm rispett lanqas tal-ftehim ta' Ankara u qed ikun hemm anke problemi fil-dwana u l-Unjoni Doganali. Erdogan qed jagħmel kif jiftillu u aċċetta l-invażjoni u l-okkupazzjoni bħala status quo issa. Hemm ukoll il-belt ta' Famagusta u Varosha li ġew magħluqin. Irridu nagħmlu pressjoni fuq it-Turkija biex tirrispetta l-dritt internazzjonali, tieħu lura l-insedjamenti u tersaq lejn soluzzjoni li tkun ibbażata fuq deċiżjonijiet li tkun ħadet in-Nazzjonijiet Uniti fejn ikun hemm it-tneħħija tal-forzi kollha barranin minn fuq il-gżira. Grazzi l-Onorevoli Fidanza għal minuta. President, Kummissarju, Ċipru għaddejja minn sitwazzjoni diffiċli minħabba l-invażjoni ta' Torok u bit-seċessjoni unilaterali u illegali f'żoni okkupati. Il-telfin ta' ħafna persuni, attakki fuq knejjes ortodossi li nerdu u nkella ġew trasformati f'moskej u nkella strutturi militari. Din mhix sitwazzjoni lokali, hija sitwazzjoni ta' ksur ta' dritt internazzjonali, teddida għal paċi fiż-żona u l-azzjoni provokatorja u t-teddid ta' Turkija fiż-żona ekonomika esklusiva ta' Ċipru ma' attakk kbir għad drittijiet sovrani ta' stat membru u jeddu il-Mediterran tal-Vant kollu kemmu. L-Unjoni Ewropea ma tistax tagħlaq għajnejha anki meta ikollha x'taqsam ma' Turkija u l-aspirazzjonijiet Ewropej ta' dan il-pajjiż. Aħna rridu nappoġġaw ir-Repubblika ta' Ċipru sakemm għal darb'oħra jerġa' jikseb is-sovranità tiegħu anki fuq it-territorju okkupat. Panayiotou por un minuto. Grazzi l-Onorevoli Panayiotou għal minuta. Il-pajjiż tiegħi Ċipru għandu żewġ komunitajiet, għandu il-Ċipriotti Griegi u l-Ċipriotti Torki. Iż-żewġ komunitajiet għamlu żbalji fil-passat li wasluna għalfejn ninsabu issa. Pajjiż kompletament maqsum. Għaddew 41 sena sa minn meta kien hemm dikjarazzjoni legali ta' indipendenza mill-Ċipriotti Torki fit-tramuntana ta' Ċipru. Jiena nikkundanna dan l-lat u kull tip ta' attentat biex dan jiġi legalizzat, biex jiġi leġitimizzat.
Wara snin ta' negozjati bejn il-Ċiprioti Torki u ċiprioti Greki, il-Turkija, il-Greċja u ir-Renju Unit illum 95% ta' soluzzjonijiet għal-problema diġà ġew maqbula, imma in-negozjati kienu qed jissaġnaw. Nitlob l-Unjoni Ewropea biex issaħħaħ l-isforzi tagħha biex tinkoraġixxi lit-Turkija biex terġa' tidħol fin-negozjati u twaqqaf din il-problema dejjema. Gracias. Ahora tiene el señor Kefalogiannis la palabra por un minuto. Grazzi nagħti l-kelma lill-Onorevoli Kefalogiannis għal minuta u nofs. Kollegi, 41 sena wara, l-Ewropa ta' prinċipji ta' valuri, l-Ewropa ta' demokrazija, l-Ewropa ta' paċi. Falliet milli tipprovdi soluzzjoni għal drama li tinvolvi stat membru tal-Unjoni Ewropea, ir-Repubblika ta' Ċipru, 41 sena ilu, it-Turkija imxiet b'dikjarazzjoni tal-pseudostat tal-Tramuntana ta' Ċipru, 41 sena. U issa bir-riżoluzzjoni 581 tal-1983 u 550 tal-1984 għamlu talba fuq l-Istati membri kollha tal-Nazzjonijiet Uniti biex rispettaw is-sovranità u l-integrità territorjali tal-Tramuntana ta' Ċipru. Illum, 41 sena wara, qed insibu ruħna naffaċċjaw l-istess ksur sfaċċat ta' drittijiet internazzjonali. It-Turkija minkejja responsabilitajiet tagħha viżavi l-Unjoni Ewropea qed ma tridx taċċetta ir-Repubblika ta' Ċipru tirrikonoxxiha. Issa ilha 50 sena li ġiet maħkuma din-naħa ta' Ċipru u qed bħala pajjiż huwa maqsum. Ir-responsabilitajiet tagħna huma kbar. Din it-traċedja tan-nies ta' Ċipru għandha tiġi riżolta. Grazzi, issa jmiss l-Onorevoli Bej. Għaddew 50 sena minn mindu il-forzi Torki ħakmu l-Ċipru. Kien hemm ħafna Ewropej li mietu, kien hemm ħafna li ebu u ħafna ċittadini li ġew affettati. 50 sena ta' sofferenza f'Ċipru, 50 sena ta' impunità għal reġim ta' Erdogan u situazzjoni ta' inapte à protéger les siens. Pire encore, comme si la souffrance des Chypriotes ne comptait pas. Ħafna li qed ibatu. U l-aggressur it-Turkija huwa stat membru li aħna nkomplu nirrispettaw. Imma irridu naġixxu kontra id-diaspora li hemm il-proċess adeżjoni ta' Turkija għandu jiġi imwaqqaf uffiċjalment. Dan l-għam l-istorja, l-kultura u l-kumplament ma nistgħu naċċettawhom aħna irridu niġġieldu għal ħelsien ta' Ċipru u dawn irridu jibqgħu barra mill-Ewropa. Muchas gracias. Ahora tiene la palabra el señor Papadakis por un minuto. 50 χρόνια πια το έγκλημα εισβολής κατοχής από την Τουρκία στο 37% των εδαφών της Κυπριακής. L-Onorevoli Papadakis, 37% tal-territorju f'Ċipru li huma maħkumin u dan huwa pajjiż li bata ħafna taħt l-imperjaliżmu. Hemm bażi ta' NATO hemmhekk, hemm bażi tar-Renju Uniti, hemm ftehimiet ukoll mal-Istati Uniti u taħt dawn iċ-ċirkustanzi l-okkupazzjoni għadha għaddejja u ir-rikonoxximent tal-pseudostat tat-Tramuntana ta' Ċipru ukoll. Il-Greċja ukoll kienet involuta. Għadha ma kkundannax il-til tal-Palestini f'Gaza qed tkompli taħdem mal-Gvern ta' Ċipru fuq dawn il-kwestjonijiet u anke fuq punti oħrajn. Wasal iż-żmien biex inkomplu naħdmu għan-nies ta' Ċipru kontra kull tip ta' parteċipazzjoni. Pajjiż wieħed għawet nitkellmu mhux dwar żewġ pajjiżi, identità waħda, ċittadinanza waħda, nazzjon wieħed, post wieħed għal Ċipriotti Grigi u Ċipriotti Torki, dak li jridu. Grazzi, issa l-Onorevoli Ħaġi Pantela għal minuta u nofs.
Eżis kollegi, President, Kommissarju, jiena nisab hawnhekk qudiemkom bħala Ċiprioti Grek, membru tal-Parlament Ewropew u anka għext il-gwerra jiena. 5 sena ilu, meta kien hemm l-invażjoni Torka, jiena kont persuna li kelli niċċaqlaq minħabba il-gwerra. Issa llum nista' niċċaqlaq mod ħieles fl-Unjoni Ewropea, imma ma nistax imur lura fil-pajjiż tiegħi, fil-belt ta' Famagusta. Il-problema li fejn ebu n-nies hija xi ħaġa li għanna nixbdu l-attenzjoni għalija l-Komunità Internazzjonali għandha tkun danna kull tip ta' attentat biex ikun hemm leġittimizzazzjoni tal-din l-entità seċessjonista. Ir-Repubblika ta' Ċipru hija kwestjoni li tolqot mhux biss il-Ċipru imma tolqot l-Ewropa. Aħna qed nitolbu għal l-appoġġ totali u assolut tal-Unjoni Ewropea għaliex dan il-ksur fl-Ukrajna per eżempju wassal għal ċertu reazzjoni ma mbagħad meta ġara l-istess f'Ċipru kulħadd waqa' muta. U ma rċivejna l-ebda tip ta' kumpens jew għajnuna. Nitolbu għall appoġġ tagħkom aħna. Grazzi. 1 minuto y medio. Grazzi l-Onorevoli Theodoros għal minuta u nofs. President, Kummissarju, Eżis kollegi. Il-dikjerazzjoni tal-pseudostat fit-tramuntana ta' Ċipru kienet sfida miftuħa wiesa u waslet ukoll għal ferita akbar. Qed naraw li fi-stat membru tal-Unjoni Ewropea hemm sofferenza li għaddejja żmien. L-appoġġ għal Ċipru għandu jkun assolut. L-Ewropa għandha tieqaf tal-għajnejha din l-entità illegali seċessjonista li ġiet iddikjarata bħala pseudostat m'għandha l-ebda bażi legali. Dak li hemm fit-tramuntana ta' Ċipru huwa kompletament illegali, huwa riżultat ta' ħakma invażjoni Torka li mbagħad ġiet segwita minn okkupazzjoni. Din l-invażjoni u l-okkupazzjoni jibgħatu messaġġ fejn irridu nerġgħu infasslu l-frontiera. Da mhux aċċettabbli. L-okkupazzjoni ta' territorju Ewropew hija sfida għalina lkoll. Din hija provokazzjoni fil-verità u l-Ewropa għandha tagħmel dak kollu li tista' biex tipprova ssib xi tip ta' soluzzjoni bażi ta' riżoluzzjoni ta' Nazzjonijiet Uniti il-firda diviżjoni ta' Ċipru għandha tintemm. Grazzi l-Onorevoli Lopatka għal minuta. Jiena nixtieq nitkellem għaliex għalija l-okkupazzjoni Torka ta' Ċipru hija bħal l-okkupazzjoni Russa fl-Ukrajna. Ovvjament l-iskala hija iżgħar imma l-implikazzjonijiet legali huma l-istess. Hemm ksur ta' dritt internazzjonali u l-konsulat tar-Russa u dak ta' Turkija juru li din hija kwestjoni internazzjonali mhix xi ħaġa li tolqod biss il-Ċipru u għalhekk huwa l-obbligu tagħna li nappoġġjaw li Ċipru tkun maquda huwa dmir tagħna li ikollna dan il-suġġett fil-qoċċata tal-aġenda tagħna għaliex huwa importanti. Ma nistgħux ninsew illi id-dikjerazzjoni unilaterali ta' dipendenza tal-Repubblika ta' Ċipru fit-tramuntana ta' Ċipru hija ksur serju ta' dritt internazzjonali u timmina u kull sovranità ta' Ċipru. Aħna bħala Europarlamentari għandna nopponu kull tip ta' attentat li din l-entità issir leġittimizzata. Hija huwa dmir tagħna ta' kull membru ta' dal-Parlament Ewropew li nikkundannaw din l-okkupazzjoni illegali. Gracias. Ahora pasaríamos al catch the eye. Le daré la... Grazzi, issa se nibdew bil-proċedura tal-catch the eye. L-Onorevoli Fernando Lopez Aguilar, għandek l-kelma minuta. Mike. Muchas gracias, presidente. Comisario Esquinas, hace 41 años que tuvo lugar. Grazie, President, Kommissarju. Iva, din l-okkupazzjoni hija illegali ta' parti ta' territorju li llum huwa stat membru tal-Unjoni Ewropea, Ċipru. L-Unjoni Ewropea qatt ma rrikonoxxiet din
l-entità Turka Ċipriota fit-tramuntana ta' Ċipru tappoġġa l-azzjonijiet tan-Nazzjonijiet Uniti kollha sabiex ikun hemm reintegrazzjoni territorjali ta' Ċipru u riunifikazzjoni li tfisser jiġifieri li jrid ikun hemm reintegrazzjoni tal-Parlament Ċipru imma fil-leġislatura fl-2014-2019 jiena kont il-rapporter permanenti għal programm ta' identifikazzjoni ta' persuni li ebu 1600 f'Ċipru fil-parti Greka Ċipriota u l-oħrajn fil-parti Turka Ċipriota. U din kienet kontribuzzjoni Ewropea għal reintegrazzjoni u kooperazzjoni bikomunali sabiex l-Unjoni Ewropea tagħmel xogħla mhux biss importanti li nikkundannaw l-okkupazzjoni, ma anki nkunu attivi permezz tad diplomazija sabiex naslu biex insibu soluzzjoni dejjem għal din il-problema. Grazzi ħafna. Issa nagħti il-kelma lis Sur Tinkenen. President, 50 sena ilu, it-Turkija invadiet il-Ċipru u wissa tokkupa il-parti ta' tramuntana ta' din il-gżira. Issa, ir-Russja qed terġa' tipprova tagħmel l-istess, qiegħda tipprova tbiddel il-frontieri tal-Ewropa għal darb'oħra. Irrispettivament mill-fatt kemm idum okkupat territorju partikolari ma jfissirx illi il-frontieri jinbidlu kemm jekk ikunu f'Donetsk jew fil-Krimea dawk ma mhumiex appartenenza tar-Russja u t-Turkija m'għandix parti minn Ċipru. Irrispettivament kemm iddum l-okkupazzjoni, aħna ma nsejniex in-nies tal-Ukrajna u laqas maħna se ninsew il-Ċipru. Grazzi, issa nisimgħu mill-Viċi President Skinas. Mela, f'Novembru tal-1983 jiena kelli 21 sena u niftakar x'ġara daqstek kieku kien il-bieraħ. Jiena kont qed nipparteċipa f'marċ ta' protesta ta' studenti Griegi u Ċiprioti f'Tessaloniki mxejna lejn il-konsulat Tork biex nesprimu ir-rabja tagħna minħabba id-dekjarazzjoni tal-pseudostat Tork Ċipriot. Kif stajt nimmaġina illi 41 sena wara n-nom tal-Ewropa nkun qiegħed hawnhekk nikkundanna dan l-istess avveniment. Dan huwa moment partikolari għalija li xina dini għall-aħħar darba li se nitkellem bħala membru tal-Kolleġġ tal-Kummissarji fil-Parlament Ewropew. Għalhekk 41 sena ilu iddeċidew li b'mod illegali u arbitrarju jiddikjaraw dan il-pseudostat bħala entità seċessjonista. Issa ħanieħdu mument u naħsbu x'irnexxilhom jagħmlu permezz ta' din id-deċiżjoni. Irnexxilhom jagħmlu dak li kulħadd jaf. Irnexxilhom jirratifikaw fuq livell internazzjonali l-iżolazzjoni tagħhom u l-illegalità li bdiet bl-invażjoni tal-1974. Dak kisbu. Imma dak li kisbet ir-Repubblika Ċipriota huwa ċar ukoll. Ċipru illum il-ġurnata huwa parti integra tal-Unjoni Ewropea, parti mid-żona tal-Ewro. Ċipru huwa pajjiż b'saħħtu, huwa pajjiż li huwa fil-qalba tal-żviluppi internazzjonali f'reġjun sensittiv ħafna tad-dinja u Ċipru xi darba rridu li jkun għal darb'oħra pajjiż maqut li jirrappreżenta dak li tirrappreżenta l-Unjoni Ewropea, jirrappreżenta l-valuri tagħna
membru tal-Europa, membru tal-żona tal-Euro li jrid jiffunzjona b'mod effettiv u effikaċi skont il-akki komunitarju. Aħna dak irridu u għal dak qed naħdmu. Ovvjament dan il-proċess huwa fidejn il-Nazzjonijiet Uniti u r-rwol tagħna u l-kelma tagħna jistgħu jkunu biss ta' natura sussidjarja imma xorta ta' natura deċiżiva. Mingħajrna kieku m'hemmx prospett ta' dan it-tip aħna permezz tal-Ewropa inħaffu il-prospetti għal-futur ta' Ċipru u għalhekk aħna rajna biċ-ċar illum waqt dan id-dibattitu li hija l-Ewropa li hija involuta u dawk illi jgħidu illi forsi hemm xi forma ta' soluzzjoni permezz ta' żewġ pajjiżi jew żewġ entitajiet probabbilment għadhom ma tkellmu ma' ħadd fl-Ewropa meta jgħidu dawn l-affarijiet għaliex jitkellmu ma' min jitkellmu fl-Ewropa immedjatament se jifmu illi m'hemm ebda bażi għal dan la fuq livell politiku, la fuq livell ekonomiku, la bażi legali waqqasa bażi ta' dritt internazzjonali. Dana mhux fattibbli. Għalhekk dan huwa moment importanti, moment meta din id-dar għad-demokrazija Ewropea tilħaq dawk il-livelli għoljin illi għandha dejjem tilħaq illi tajt illi Ċipru għandu ikun biss pajjiż Ewropew. Dawk il-ħitan, dawk il-frontieri folots iridu jkunu parti mill-modi u l-futur ikun futur għal Ċipru maqut. Grazzi ħafna, Viċi President Skina, sintijat li dini għall-aħħar darba illi se titkellem f'dan il-Parlament għalhekk nirrangrazzjak għad-dedikazzjoni, xogħol ibes u dedikazzjoni. Għallek issa wasanna fl-aħħar ta' dan id-dibattitu ngħaddu issa għall-aħħar punt fuq l-aġenda tagħna id-diskorsi ta' minuta li tistgħu tagħmluhom minn postkom. Ġifieri l-membri tal-Parlament issa jekk jogħġobhom jibqgħu f'posthom biex jagħmlu il-diskorsi ta' minuta tagħhom. Is-Sur Tjodra sal-PPE. Minuta. Kollegi, sinjuri, meta titkellem mal sieda tan negozji żgħar jgħidulna għamlu xi ħaġa dwar il-burokrazija. Il-burokrazija hija pis trement fuqna li aħna ma nifilħux għalih mela mill-2018 sal-2022 5442 leġiżlazzjoni oħra u kondizzjonijiet addizzjonali għan negozji u għaddew. Tantu żviluppaw mal-ar daw li n-negozji laqqas jistgħu ilaħqu miegħu. Għalhekk fondi importanti li jistgħu jintnefqu fuq l-iżvilupp jinħlew sabiex kumpanija tkun tista' tindirizza din il-burokrazija kollha b'mod partikolari għal kumpaniji żgħar u medji dan huwa pis insopportabbli. Irridu nieqfu mpaċbċu u nieħdu azzjoni sabiex innaqsu il-pis amministrattiv u jrid ikollna sistema xirqa għal rapportar sabiex nkunu nafu s-sitwazzjoni kif inhi ma rridu nagħmlu iktar għall-SMEs għaliex huwa biss hekk illi aħna nistgħu niffaċilitawlhom ħajjithom u nagħmlu l-Ewropa iktar kompetittiva nkunu nistgħu nimxu l quddiem b'mod effettiv fil-futur. Il-kellim li miss is-Sinjura Penkova għall-SND. Sur President, kollegi,
Ir-regolaturi nukleari huma l-iktar komponent importanti biex iżommu l-impjanti nukleari sikuri hemm iktar minn 100 reattur fit-12 stat membru u dawn l-entitajiet ta' kontroll jagħmlu dawn is-sistemi sikuri. Huwa inaċċettabbli li esperti Bulgari ħafna kwalifiki li ħlew snin ta' ħajjithom biex jiksbu dawn il-kwalifiki biex jibdew il-karriera tagħhom salarju ta' 800 euro. Esperti li jaħdmu f'ambjenti perikolużi u ta' riskju li m'għandhomx assigurazzjoni kontra l-inċidenti. Irridu jkollhom assigurazzjoni obbligatorja u anki assigurazzjoni fuq is-saħħa. Jekk ma jittieħdux miżuri f'waqthom se jkun hemm problemi kbar bil-nuqqas ta' personal u dana se jeddet is-settur nukleari fil-Bulgarija. 800 euro tiswa il-sigurtà enerġetika tal-Bulgarija. Dawn huma daqshekk nismaw ix-xogħol li jagħmlu dawk in-nies illi qegħdin iħarsu lilna u l-futur tagħna. Is-Sur Moreira. Il-vittorja ir-rebħa ta' Trump fl-elezzjonijiet hija waħda storika bħal meta waqa' l-ħajt ta' Berlin. Dan huwa moviment popolari u huwa ċaqlaq l-imħuħ u l-qlub tal-poplu Amerikan u ta' Ewropej ukoll. Issa aħna jew se naħdmu miegħu u ninsew ideoloġiji ta' qabel, jew inkella naħtfu din l-opportunità ma' minn dak li qegħdin naraw f'tal-Parlament u fil-Kummissjoni b'mod partikolari fix-xellu kien anke l-PPE huwa l-inkapaċità li jifmu dan il-mument storiku tkomplu tikkritikaw lil Trump u lil Elon Musk. Imma intom se twaslu għat-tmiem tan-NATO mhux Trump. Mela, ħan nifakkarkom x'qal Gore Vidal fix-xogħol tiegħu fil-ktib tiegħu Empire meta l-istorja tibda tiċċaqlaq minn taħt saqajna jew nirkbuha jew inkella naqalgħu daqqa ta' ħarta mill-kors tal-istorja. Grazzi, Sur Sturza, għal minuta. Stimate domnule președinte, dragi colegi, President, kollegi, l-infrastruttura kritika fl-istati għandha tiġi mħarsa u ma tinbieħx. Sfortunatament il-politiċi Rumeni u l-mexxejja tal-istat ma jifhmux illi l-pajjiż tagħna m'għandux jiġi rrovinat. Mill-kollass tal-komuniżmu law, ir-Romanija ċediet ħafna mill-riservi naturali tagħha. Kien hemm żidiet fil-prezzijiet tad-dawl u tal-ilma pereżempju. Issa qed niddiskutu ħafna għadajjar li qegħdin jintużaw. Aħna għandna bżonn qafas leġislattiv biex nistimulaw l-enerġija u għandna bżonn investiment għaliex bekk inkunu nistgħu nkunu indipendenti mill-lat enerġetiku. Madankollu huwa l-istat li għandu jkollu il-seta fidejh u dan m'għandux ikun monopolju ta' kumpaniji privati li jfikxu biss il-flus. Għandna bżonn investiment strateġiku u xieraq. Ma nixtiequx inħallu pajjiżna fidejn barranin. Grazzi, issa is-Sinjura Tom għal-minuta. Thank you, Chair. Colleagues, I could not imagine nightmare that someday I would talk in this House about problems with rule of law in my home country, Estonia. But here I am. A few months before local elections, the ruling coalition will urgently change the constitution, taking away the right to vote in local elections from more than 70,000 permanent residents. Tafu li huwa maħsub li se tinbidel il-Kostituzzjoni u dan se jkollu impatt fuq ir-residenti hawnhekk qegħdin nitkellmu dwar il-ċittadini li l-om jiexu 30 sena u iktar fil-pajjiż u persuna minn kull tlieta minnhom ġiet attakkata skont l-istatistika. Dan mhumiex theddida għas-sigurtà u għalhekk il-prinċipju tal-istat tad dritt
L-Ewropa ma tistax tippermetti l-ksur tal-istat ta' dritt wieħed mill-istati membri tagħha. ¿Cómo se explican que una persona, cada vez que tenga que viajar, tenga que comprar 2 billetes? ¿Cómo se explican que eso le pase a decenas de miles de personas que tienen visión reducida y que tienen que pagar un billete para la persona que les acompaña cada vez? Kif tistgħu tispjegaw, pereżempju, li ministru ikun ta' multa għolja sabiex jiddaħħal il-flus u l-bqija tal-ministri ma jkunux għamlu dan. Alla volja hemm l-standards li ma jippermettux illi dawn l-affarijiet jiġru, mbagħad hemm intermedjarji illi huma tajbin, jiġifieri hemm ħafna ksur ta' drittijiet tal-passeġġieri fl-Unjoni u mhux biżżejjed illi napplikaw ir-regolamenti għalhekk aħna rridu naħdmu biex niżguraw illi id-drittijiet tal-passaġġieri ikunu garantiti u min iħallas irrid ikollu jekk iħallas biljett tal-vjaġġ u l-vjaġġ ma jsir il-flus jingħataw lura. U m'hemmx għalfejn illi n-nies jixtru 2 biljetti għalhekk hemm bżonn illi jkunu formati sew u biex ikunu nafu li rridu nagħtaw il-flus lura meta l-vjaġġ jew jitħallas jew jitħassar jew inkella ikun ritardat. Grazzi, issa l-Onorevoli Jungblut għal minuta. President, reċentament sirna nafu li jista' jkun hemm involviment Ukren fil-Nord Stream. Aħna tajna biljuni ta' euro lill-Ukrajna iżda skont Der Spiegel nafu li dan qed isir, aħna f'din is-sala niddiskutu infrastruttura kritika u l-ħtieġa li nħarsu l-infrastruttura kritika fil-konfront tar-Russja. Madankollu hemm Mikhail Gala il qed jgħid li taxxa fuq l-Ukrajna hija leġittima. X'qed isir fejn hu-sidiju? L-interess ta' l-Ukrajna mid-dera jisboq l-interess tal-Ġermanja u dawn huwa l-veru għadu tal-Ġermanja. Grazzi. Issa nagħdu għal-kellim li jmiss. Grazzi, Sur President. X'valur għandhom l-impenn tal-Istati Membri jekk ikun hemm biss volontà tal-mexxej tal-Istati Membri biss biex nagħmlu xi ħaġa. Kien hemm rifjut li jkun hemm kooperazzjoni mal-Istat tal-Izrael, mikel kienu jafu il-situazzjoni gravi ta' situazzjoni. Dawn għandhom obbligu legali biex jikoperaw bisħieħ mal-liġi internazzjonali u biex jagħmlu dal-mandat arrest kif fakkar ukoll l-Onorevoli Borrell. Dan il-mandat arrest huwa pass il-qoddim storiku li jiddefendi il-dritt tal-nies tal-Palestina, imma dan mhux biżejjed, il-nies tal-Palestina ma jistax jibqgħu jistennew l-Stati membri tal-Unjoni Ewropea għandhom jissospendu mod immedjat il-ftehim li hemm ma' l-Iżrael. Dan iħollu jorbot għal kredibilità li għandhom l-istituzzjonijiet Ewropej, nappella għal darb'oħra l-solidarjetà mal-priġunieri li George Bajil Ebdallah nitlob il-ħelsien immedjata tiegħu. Gracias. Ahora tiene la palabra el señor Solier por un. Grazzi, issa s-sur Solier għal minuta. Buenas noches. Pues hoy me gustaría compartir con. Illum irrid ngħidilkom dwar is-sitwazzjoni illi hemm Valencia fiż-żona li tlaqtet mill-arar. Intom tafu kemm niżlet ċita bej Porta u kemm l-awtoritajiet kienu jafu u minn min jiddependu dawn l-infrastrutturi mill-Sinjura Ribera minħabba s-sitwazzjoni fil-Valencia għadha l-istess
għatem il-tajn, għatem l-ilma, għatem il-ħsara. U ma nafx hekk hemm xi ħadd illi ta' xi istruzzjonijiet u intom tridu tkomplu it-tawlu din is-sitwazzjoni għal xi raġuni minn tagħkom għaliex jidher li qed ikun hemm iktar interess fil-negozji milli fiċ-ċittadini. Aħna se nerġgħu nibdew ngħinu lil xulxin u nittamaw illi l-forzi tas-sigurtà tal-Istat jgħinuna u li ma jkomplux ifixklu x-xogħol tal-volontarji. Ahora tiene la palabra el señor Smith por un minuto. Grazie, Sur Smith, tal-minuta. President, kollegi. Biodiversity hunting u countryside. Dan huwa titlu ta' wieħed mill-aktar intergruppi importanti fil-Parlament tagħna li ilu fis-seħħ għal 20 ta' snin. Kollegi, aħna fis-snin li ġejjin irid naħdmu favur sitwazzjoni aħjar għall biodiversità għall kaċċa u għall pajsaġġ tagħna. Il-pajsaġġ jeħtieġ ġestjoni xierqa u din hija priorità ċittadini. ċittadini li jinkludu sidien tal-art, il-bdiewa, min jgħix fuq l-art u min jaħdem fuq din l-art. Istituzzjonijiet Ewropej jiddiskutu it-ħassib għal żoni rurali. Imma dan kien kwestjoni li diskuta l-intergrupp tagħna, l-biodiversità, l-kaċċa, l-pajsaġġ dawn kollha importanti għall-Olanda. Dawn l-elementi kollha huma maqudin u għandna nżommu din ir-rabta bejniethom u għandna nkomplu naħdmu favur agrikoltura u bidja sostenibbli. Grazzi is-Sur Danielson għal minuta. President, Black Friday, il-ġurnata fejn ikun hemm ħafna xiri għal-miliet. L-aktar żmien fejn isir l-aktar xiri. 3 minn kull 10 persuni li jaħdmu fil-ħwienet jinsabu fil-faqar. Ħafna jibżaw minn violenza u jibżaw li jitilfu xogħolhom u naħseb li għandha ssir xi ħaġa biex dawn in-nies nagħtuhom xi forma ta' sigurtà. U niżguraw illi dawn in-nies ikun jistgħu jaħdmu f'ambjent sikur, ma jaffaċċawx theddid, ma jħossuhomx medda mill-vjolenza. Sikwit dawn is-sforzi fil-Iżvezja għandhom nappoġġaw. Ma nix ninsew li dawn in-nies huma qegħdin jgħinuna. Grazzi issa is-Sinjura Rouget. Għada, fil-ħodu se jkun hemm dimostrazzjoni qudiem dal-Parlament Ewropew bħalma qed jagħmlu anke l-bdiewa fi Franza għal darb'oħra intom ma tidux tisimgħu u tifhmu u li terġgħu taħsbu ftit dwar l-ideoloġija tagħkom li tkun hemm dejjem bil-forsi ta' kummerċ ħieles li qed jagħmlu ħsara lil bdiewa, qed jagħmlu ħsara fit-territorji, fl-art. Aħna ilna ngħidu snin kontra it-trattati ma' dak ta' Mercosur, immintom ma tux tismawna, jekk ma tux tismawna l-inqas isimgħu s-sofferenza tal-bdiewa tagħna. U jekk jogħġobkom tiqpawx tagħlqu għajnejkom għall affarijiet li qed jiġru. Il-bdiewa huma il-gwardjani tal-artijiet tagħna, għandna art rikka li hija importanti ħafna speċjalment fi Franza. U dan jiddependi għal futur tagħna, l-pajjiż tagħna. Grazzi. Ahora tiene la palabra el señor Tinkunen por un minuto. Grazzi assaj Miss Onorevoli Tinkunen għal minuta. Sur President, il-gvernijiet tal-Finlandja ddeċidew temporanjament biex jissospendu kull għajnuna tas-Somalja. Din hija konsegwenza ta' dawk iċ-ċittadini li huma ritornati hemm. Jiena ngħid tajjeb jagħmlu l-Finlandja, dan għandu jkun midell għall politiki tagħna ta' immigrazzjoni għall-Unjoni Ewropea kollha kemm hija għaliex dan. Għax aħna qegħdin nippompjaw biljuni ta' euro mad-dinja kollha permezz ta' għajnuna ta' żvilupp u fl-istess ħin għandna 1.3 miljun ruħ li qegħdin jgħixu illegalment
fl-Unjoni Ewropea qegħdin nintużaw. Ngħidulhom jekk intom tirrifjutaw li tieħdu lura iċ-ċittadini tagħkom, aħna nirrifjutaw li nagħtukom il-flus. Sempliċi. Grazzi. L-Onorevoli Jonċeva l-minuta. Kollegi, kif tista' possibilment iddawwar wiċċek oħra għal kriżi li hemm fil-Yemen biżjed minn 18 miljun Jemeni li għaddejjin minn problemi ta' sigurtà u hemm miljuni oħra li tilfu id-dar naturali tagħhom. Speċjalment għall-iktar vulnerabbli hemm bżonn ta' għajnuna. Nisa u tfal, immaġinaw it-tfal li jsofru bil-ġuħ. Hemm urġentament bżonn ta' trattament ukoll tas-saħħa l-Unjoni Ewropea għandha rwol kruċjali hawnhekk. Dan jista' iwasslu għal għajnuna umanitarja u trattament mediku għal persuni li għandhom bżonn. Inizjattivi, assistenza medika u nerġgħu nagħtu lura it-tama lil daw in-nies. U ngħinu fil-ħajjiet ta' daw in-nies Jemeni. Grazzi, Viċi President Stefaneta. Għandu l-kelma. Ir-Rumanija kienet ixxukjata tal-għodu. L-elezzjoniet tista' taqsam in-nies, taqsamhom u kulħadd. Flok niltaqgħu fil-kċina u nitkellmu wieħed fil-ieħor, dawk ir-Romeni li votaw għal Francesco jiena nifhem nuqqas ta' kontentizza tagħkom jiena naf li intom ħassejtukom mhux mismuha għal ħafna żmien. Did-diviżjoni mhix tajba, dal-kandidat qed jisħaq fuqna l-bżonn biex inkunu maqsumin bejnietna, biex inkunu irrabjati wkoll. Fit-tieni round tal-elezzjoni kieġobkom tivvutawx għal dal-kandidat għax it-talim tiegħu huwa ta' mibeda mhux ta' mħabba u rridu tfal illi jimxu tajjeb mal-ġenitura tagħhom anke fil-politika. Is-Sur Oliviera. Il-valorizzazzjoni tal-kondizzjoni ta' xogħol, insaħħu l-investiment pubbliku fil-kapaċitajiet tas servizz pubbliku, fis-saħħa, l-edukazzjoni, l-qasam soċjali, l-kultura. U anki nappoġġjaw is-setturi produttivi, l-iżvilupp tekniku, xjentifiku, politika ta' fiskali li tikkonċentra fuq ix-xogħol u nagħmlu taxxi fuq dawk li l-aktar jaqalaw. Dawn huma punti illi aħna sejrin nifukaw fuqhom f'protesta fl-aħħar ta' dan ix-xahar biex bekk ikonna wkoll l-appoġġ tal-Partit Soċjalista u l-partiti l-oħra. Tweġiba illi l-ħaddiema Portugiżi qegħdin jagħtu biex bekk aħna jkollna tweġibiet għal problemi nazzjonali. Ma rridux nissodisfaw l-interessi tal-gruppi l-kbar u tas-settur finanzjarju. Irridu nesprimu s-solidarjetà tagħna ma' din il-ġlida importanti tal-ħaddiema. Grazzi. U issa l-Onorevoli Dostal. Permettuli nirreferi għall-elezzjonijiet, id-demokrazija u l-ipokrizija. L-ekonomija tal-UE qed tfalli iżda dan il-Parlament okkupat billi jindaħal fl-elezzjonijiet fl-stat membru tiegħu stess. Se nivutaw fuq Ġorġa, ċittadini ġorġani iridu il-prosperità għadhom jiftakru żmien Saakashvili ma jridux illi kollhom ġlieda qalila f'pajjiżhom. Jiena żort il-pajjiż, kellimt mal-politiċi hemmhekk jekk joġobkom.
ħallu l-valutazzjoni tal-elezzjonijiet Ġorġani liċ ċittadini u l-politiċi tagħhom. Jekk irridu nirranġaw l-affarijiet, jekk joġobkom, ejjew naħdmu hawnhekk. Kien hemm ħafna negozjati segreti fil-ħatra tal-Kummissjoni Ewropea u kellna il-linja sanitarja, l-kordon saniter, illi kienet waqfet ċertu MEPs li jkunu involuti fix-xogħol tal-Parlament. Jekk joġobkom bekk ħudu azzjoni din il-ġimgħa. Grazzi. Grazzi ħafna. U issa l-Onorevoli Belleris. Sinjuri, illum nixtieq nitkellem dwar il-modelli AI. Qed nintebaħ li l-Ewropa qed issir inqas u inqas kompetittiva u se titlef ukoll dak kollu li tista' tagħmel f'dan is-settur għaliex bil-modelli open source nistgħu nsaħħu riċerka xjentifika u anke nsaħħu l-ekonomija Ewropea. Il-modelli open source jgħinu ħafna setturi tas-saħħa, tal-edukazzjoni, l-amministrazzjoni pubblika u kumpaniji ġodda biex bekk ikonna aċċess għal odot illi ma jkonniex finanzjament għalihom. Mingħajr dan il-progress l-AI tiżviluppa ruħha b'nadi oħra u bekk iċ-ċittadini Ewropej ma jkollhomx dak li jkollhom iċ-Ċina u bnadi oħra. Irridu nieħdu deċiżjonijiet minnu fih biex bekk nużaw id-data Ewropea għal benefiċċju taċ-ċittadini. L-Unjoni Ewropea jeħtieġ illi jkollha ideat innovattivi iżda wkoll irridu nkunu dawk l-innovazzjoni. Signora Jerkovic. Qed nitkellmu fuq dritt fundamentali tal-ħajja. Qed nitkellmu fuq 58% tas-salarju meta nitkellmu fuq pensjonijiet. Imma 37% biss fil-Kroazja minnhom 33% minnhom jgħixu fil-faqar. Is-sistema tal-pensjonijiet mhux qed taħdem sew. Mhux xi ħaġa li nistgħu naċċettaw għalhekk l-Unjoni Ewropea hemm bżonn tgħin lill-Istati Membri sabiex jirriformaw is-sistemi tal-pensjonijiet tagħhom sabiex ikunu jistgħu jiżguraw ħajja deċenti għan-nies tagħhom. Irid ukoll jistabbilixxu xi mekkaniżmu biex jagħmlu monitoraġġ tal-Istati Membri kif kienu qed jagħmlu dan ix-xogħol. Grazzi ħafna. Is-Sur Rouget. Grazzi ħafna, Sur President. Minn Settembru il-Franċiżi ta' Martinique ilhom jipprotestaw mħabba l-għoli tal-ħajja eċċessiv. Ovvjament il-kawżi huma nazzjonali, il-prezz ta' trasport, tal-affarijiet li jaslu hemmhekk. Franza, il-pajjiżi ta' Franza li mhux qegħdin fi Franza għandhom bżonn li jkollhom dan il-ftehim ta' kummerċ ħieles kif hemm mal-pajjiżi tal-Mercosur. Dawn il-pajjiżi ukoll għandhom rwol fil-mod ta' kif il-Martinik jistgħu jiddefendu ruhom. Ukoll il-protezzjoni ta' sentej għal dawn il-nies tal-agrikoltura. Hemm bżonn li l-budget għalihom jiżdied biex ikun hemm irrigazzjoni aħjar tal-art agrikola sabiex l-agrikoltura ta' dawn l-Martinik tmur il-qudiem. U naraw li ukoll li l-għajnuna ma tasalx tard. Martinik qiegħed f'sitwazzjoni mwera u l-Ewropa ma tistax tal-għajnejha. Grazzi. Is-Sur McNamara. Grazzi, President. Jiena wkoll nixtieq ngħid li għandi riservi fuq il-ftehim tal-Mercosur
għal dawn l-aħħar snin il-bdiewa qed jintalbu biex ikunu iktar sostenibbli fix-xogħol tagħhom biex verament jirrispettaw l-ambjent u jiggarantixxu wkoll prodotti ta' kwalità għolja għall konsumaturi Ewropej. Anki ġifieri biex jieħdu ħsieb l-annimali tagħhom, il-benesseri naqsu l-emissjonijiet tal-karbonju u ma jibqgħux jintużaw ammonti kbar ta' pestiċidi u herbiċidi. Ovvjament, dawn l-affarijiet kollha il-ftehim tal-Mercosur se jġiblhom il-problemi. U għax hemm dan l-oppożizzjoni fl-istati membri, il-parti tal-kummerċ biss qisna se nivvotaw bil-QMV hawnhekk, u mbagħad il-bqija se jkun irratifikat mill-istati membri. U jekk se jiġri hekk se tkun ħaġa mhux demokratika. U ma jistax ikun li jiġifieri minn ma jidħolx mill-bib jidħol mit-tieqa, ma nistax naċċettaw dawn l-affarijiet, grazzi. Grazzi ħafna l-Onorevoli Lopez Aguilar. Grazzi ħafna President, il-ġimgħa l-oħra fi Brussell aħna kellna laqgħa tal-Kumitat ta' Reġuni biex jiċċelebraw 30 anniversarju u biex jiċċelebraw bil-3 biljuni u l-arar Valencia u kol tkellmu fuqhom. U anka minħabba l-ammont tal-bidu kien żgħir għal din raġuni il-Kumitat tar-Reġjuni talab biex kien hemm żieda u l-istess għandu x'jaqsam ma' frontieri esterni, immigrazzjoni, ażil. Kien hemm bejn 2 biljuni u 10 biljuni. Dan huwa vitali anke l-Gżejjer Kanari li huwa reġjun l-iktar ultraperiferiku tal-Unjoni u li qed jitħabad bil-problema mal-immigrazzjoni illegali. It-tieni van der Leyen trid tagħti każ ta' dan u anke biex nirrispettaw il-patt ta' migrazzjoni u l-ażil. President, il-Kummissjoni Ewropea permezz ta' delegat projbixxiet il-sajd fil-Bay of Gascogne. U imħa anki qed nitkellmu fuq 3% bħala d-data, wieħed jista' jkontesta din id-data u l-Kummissjoni tfisser li flok 100 miljun ta' euro ta' telf qed naraw li sejbatu r-reġjuni tagħna. Hemm ħafna lobbies isiru fil-Kummissjoni li iġibu dawn ir-riżultati. Il-pressjoni fuq il-nisa l-agrikoltura. Imma sovranità tal-ikel tagħna qed tiġi meqruda mill-Kummissjoni. Għalhekk nhar l-erba' rridu ninvutaw fuq din l-delegat fl-interess tal-sajjida tagħna anke fl-interess tas-sovranità tal-ikel. Grazzi. Grazzi l-kellim li miss is-Sur Mulaj għal-minuta. Grazzi President, kollegi, l-industrija tas-sajt fil-Irlanda għandna edha fi kriżi, għandna 12% tal-ilmijiet fl-Unjoni Ewropea, ma is-sajjida tagħna huma l-ifqar minħabba kwota baxxa ta' 6%. Il-pajjiżi nordiċi qegħdin jespandaw il-flotot tagħhom ta' sajt u s-sena d-dieħla l-Irlanda ħadd tiffaċċja wkoll telf ta' 22% ieħor. Mhux minħabba sajt żejjed Irlandiż, imma minħabba għandna l-Iżlanda u n-Norveġja qegħdin b'40% qed jidħlu fl-ilmijiet tal-Unjoni Ewropea u qegħdin jisirqu is-sajt li għandna.
sajjiet li naf, per eżempju, li huwa tat-tielet ġenerazzjoni li ma jistax jistat kif suppost u fej suppost. Qed nippermettu in-Norveġja biex jistadu 3 darbit iżjed il-North Whiting li ħut hemmhekk u rrid ikollna stat eku ġust anke fis-sajt. Grazzi. Grazzi, onorevoli. Is-Sinjura Ġuġin. Grazzi ħafna, President. L-Ewropa tfisser il-paċi. Il-ħin kollu nirrepetuh dan il-motto, imma dan mhux minnu. Illum l-Unjoni Ewropea edha timbotta lejn gwerra. Il-gwerra fl-Ukrajina u tindaħal ukoll fil-affarijiet interni tal-Istati membri. Għaraw issa x'qed jiġri l-Kummissjoni Ewropea qed tmur lil mill-kompetenzi tagħha trid tneħħi 400 miljun minn dan il-budget biex dawn imorru għal difiża għall-istenza militari għall-Ukrajina. Il-Kummissjoni Ewropea se ddaħħal il-ċittadini Ewropej kollha korra kontra r-Russja għax wara kollox ma ninsawx l-Ewropa suppost hija l-paċi imma għas-Sinjora van der Leyen l-Ewropa tfisser gwerra. Gracias. Ahora daría la palabra. Grazzi, issa nanċedi l-kelma lis-Sinjura Deloge għal-minuta. Grazzi, President. Bil-Mercosur l-Unjoni Ewropea se titfinhom u mhux biss toħnoq imma se jisparixxu il-nisa l-agrikoltura. Miljun ta' qamħ, il-prodotti tal-laħam tal-majjal fost l-oħrajn. Nafu ġifieri li s-saħħa tal-konsumaturi l-qaset nagħtu kasa minn nafu li kull tiġiġa li tiġi ikkonsmata fi Franza tiġi minn barra l-Unjoni Ewropea. Nafu li wieħed minn kull 3 bil-bdewa tagħna li jipprovdunna l-ikel qegħdin jgħixu kważi fil-faqar. Dawn iridu biss jgħixu b'mod dinjitus mix-xogħol tagħhom. Ma' Sur Bardella aħna il-ftit li nitkellmu dwar dan. Għalhekk aħna ngħidu le għall-Mercosur. Gracias. Grazzi. Ma minix qed nara l-kelliema li jmiss li suppost titkellem laqqas ta' waraja. U allura naslu għad-diskorsi ta' minuta. U nfakkarkom illi għada fid-9 niffaċċjaw l-aġenda kif ippubblikata fuq il-website u l-minuti ta' din il-laqgħa tal-lejla jiġu sottomessi lill Parlament Ewropew għada bil-voti wara nofsinhar. Grazzi ħafna.